mux għadrednu nistaqsu kifu x'fatta u fejn. Il-Malta Staġġar! Fuq il-Malta Staġġar! Mela, tlaqna. Special effects għal 100 episodju tal-podcast. Grazzi, merħba, jek tistaw titfawna canned applause u kol fuq għad l-affari, After Effects, Party Poppers, ma nix budget ma importax. Il-100 episodju din id-darba fl-studio miħaj għandi l-Peter Paul li għadni kif sirt naf kull jom u għagalja kont minalija li twilet u ġimamet Peter Paul Tribali. Toħsni bla sens immensament il-lum. Imma ma Peter Paul ħanitħattu dwar qatt ta' affarijiet interessanti. Ovvjament il-mużika ħanitħattu dwar traġitta tribali, l-adolescenza fil-mużika, l-biberija tiegħu ma' Howard Keith per eżempju, daw kienu ħbieb kemm kienu f'band li kien jisimha Limestone Kick għal min jiftakara. Howard mbagħad kien il-manager ta' tribali, però iktar minn hekk ħanitkellmu wkoll dwar ħajja differenti li esperjenza Peter Paul meta kien għadu żgħir u kien immurjar per eżempju nanni tiegħu li kien għadhom joqogħdu fl-erjen tal-imtaħleb. Ħanitħattu dwar il-valuri, il-familja u ħanaqbdu ħafna fil interessanti u b'xi mod ir-reliġjoni, drogi, l-ħaxixa, eccetera, eccetera. Peter Paul huwa bniedem autentiku u sinċir ferm, bniedem li kif iħossa jgħida, bniedem ta' ħafna esperjenzi u għal daqstant kuntent ħafna li laqa l-isteddina tiegħi biex ikun hawnhekk miegħi għal 100 episodju. Qabel ma nibda ovvjament dan il-podcast il-100 li huma mhumiex fattibbli mingħajr l-għajnuna u s-sosten tal-azzjendi li għamlu dan kollu possibbli. Derek Meets li ovvjament ilu magħna minn episode -1, Hungry Hippie, grazzi wkoll il-Browns, il-Lafex Media, grazzi il-Vinja Capricci, il-Maypole, Garmin, minn qalbi grazzi E-Cabs, Stretta Kutriko li by the way ramaw li l-ACs id-darqaw partenik, nista' Kutriko huma nies diċenti, diligenti, responsabilità ta' kelma u plus li għandhom ACs bil-bajt ħafna li vera ma jagħmlu storbju. Nirrakkomandhom immensament. Mela qara tlaqna jien u Peter Paul Tribali /Galja għal 100 episodju ħaq patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tissieħbu ma' dan il-proġett, jekk sibu xi valur f'dak li aħna qed nagħmlu fil-qasam tal-medja u tixtieq tara li da jkompli perpetwa ruħu, hija patreon.com/John Malija. Tina daqatit, qalet lana. L-iktar li heavy tat-tut. Tat-tut. Fil-fatt tieħu drink isek whisky. Biex kun taf Eden Rowling. Daqsek tieħu. Press li ku qawwi. Taf x'inhi l-konċentrazzjoni ta' alkohol f'kuntrast mal-alkohol. Kollha fihom is-sistemi tagħhom illum għawejsu li tkejjilhom u tara kemm hemm bżonn zokkor, eċetera. Ma ġili skirt fuqhom daw. Ifhimni, l-imbit ta' missieri huwa l-imbit ta' missieri għal jbierħu. Imdor li xorbu so naf il-feeling tiegħu sa fejn għandi nasal, fis-sakra le. Ma jaqtak naqra. Happy, happy. Iktar naħseb min kun miegħi. Ma jkunx imdorri, jinżel tajjeb, it's nice bħala taste, so dak li kun wara tazza jsaqsi għal tazza oħra. Però ovvjament qed nistenna l-moment tagħhom li jgħidu li ħasna qrek. Qed niċċaqlaq ftit. U naħseb minħabba li t-sokkor ukoll l-alkohol minn għalija jaħdem iktar le meta jkollok it-sokkor involut, allura immaġna. Jiġri hu ħelu. Ma bad skont jiddependi inti u kemm titfalu zokkor, eċetera, eċetera. So minnek jiddependi. Biex nagħtu ftit kontest badna nitkellmu fuq dejra minn kif dit l-istorja tal-istretta għal tiswir ta' imbejjet. Xorta imbejjet jibqgħu dawk jekk ma jiġix mill-lenba, ma nafx. Mistoqsija. Aħna konna ngħidu taf ta' xi xasart dis-sena qasar tat-tut, pereżempju, ovvjament. Tasira, ma fuq tasira. Isma' men, għadejt li dak-ktieb kif konna barra u mbagħad fil-ktieb il-maħt bniedem li biex ngħid issew ġifieri forsi għattajt xarejn naħdem miegħu Charlie Grima. U għandi vera memorji ta' ħbiberija kbira strama dar raġel li kol ma' mil-ċarej miegħu. U għal daqstant
biex iżdu nużawh punt ta' referenza x'huwa ċali ma huwa ħabib tiegħek ukoll waqt qed jgħid ilu jafek meta kont ġuvnot tiegħek. Kemm ilek tafu l-ċali? ċali li nafu minn dik 16 sena jiena. Jiena meta kelli 16 sena kelli l-opportunità li nidħol mal-ewwel grupp, mal-ewwel band li kien jismu Centaur dak iż-żmien. Kien grupp popolari ħafna, jiena kont insegwihom. Daw bħala età huma kienu ikbar minni. U ċali kien idoq magħhom ġieli ċali kien il-kitarrist, kien hemm Joe Sapi, kitarrist ieħor li mbagħad spiċċajt indoq miegħu, u dak kont imur insegwihom jiena, kont il-fan tagħhom. Storja vera strampa li one fine day darba taw kunċert kbir l-Adelphi ir-Rabat mal-Acid. Dak iż-żmien Centaur u Acid kienu big bands, bħal spieġi. Id-drummer għamel solo li bellaħ kulħadd, ċertu wieħed Melchior, Borġ, nsellimlu. U wara s-solo rema l-istikka u del l-istikka ġiet għandi. Għaddew sena u nofsu jinspiċċajt id-drummer tas-Centaur. Minn hemmhekk sirt naf lil Ċali Grima. Ċali Grima apparti li huwa ħabib kbir immens tiegħi inqisu ħija u iktar. Huwa wkoll id-direttur artistiku ta' Tribali. Minkejja li ma tantx jidher u minkejja li ma tantx kien jieħu pjaċir li nsemmih, huwa ta' unur għalija li l-ħolm li kellna ta' Tribali konna ngħadduhom il-Ċali għax aħna l-artisti noħolmu. U għax nagħmlu hekk u nagħmlu hekk u nagħmlu ma mbagħad kif ħatamilhom u kif ħad issapportihom bħala saħħa, safety u x'nafjena. So dejjem konna nsibu l-Ċali li jisma' bil-lapis u bil-karta jieħu nota, jgħaddi s-suġġerimenti artistiki tiegħu u dejjem ħriġna b'daw l-ispettaklu kbir. Bdejna bil-logo ta' Tribali, fil-fatt kienu il-ħareġ bid-disin. Kull show li konna dejjem imorru qabel u noħorġu b'koncept partikolari. So kull show konna nkunu ċerti illi bil-ftit, għax budgets ovvjament limitati kienu jkunu, imma Ċali għandu ħafna sistema ta' recycling, reusing, u kif ħattella spettaklu bl-inqas flus ta' production possibbli. So dak il-lat tiegħu. Ġibda kull darba li tellaw show, il-show kollu tema, jew dik is-sena tajt it-tema hija u tkun forsi marbuta mal-album, pereżempju kif taslu għal daw id-deċiżjonijiet artistiċi. Mela, ħanejdu hekk fil-passat daw l-affarijiet kienu jsiru ħafna iktar. Meta Tribali tista' tgħid illum il-ġurnata ilna kważi 20 sena. Sort of which is a beautiful journey. Bażikament konna morru naraw il-post, nieħdu fil tal-post, u ġeneralment kienu jażlu naqra postijiet partikolari wkoll peress li l-mużika tagħna hija partikolari. Konna jażluna postijiet Maswar, ġoxi Ġibjun, kienu jkunu għaddat il-Dwejra, Għawdex, kollha amazing spots. U ġast immorru jinaw Ċali, nieħdu qisu artistic vibration tagħha. U mbagħad is-sabiħ li konna nduru around u naraw minnaw artisti li għandu l-enerġija, artisti ġodda, artisti li għandhom ix-xewqa, u konna ntuhom l-opportunità li flimkien naħdmu spettaklu. U kienu jkunu exciting ħafna bil-commitments tagħhom, eċetera. So kull show qatt ma kellna koncept, kull show immorru kif ħamluh bħala tribali vibe. Ġifieri il-punt ta' referenza huwa il-post fejn iddeċidejtu li ħatamlu x-show. Ara, għax aħna from day one, aħna l-ġerni mużikali tagħna telqet. Ħanibdew minn hemmhekk għax tajjeb illi insemmuha. Tribali oriġinal ruħu minn ideja ta' Antoine, li huwa drummer. Antoine kien drummer ta' Easy Engine, grupp popolari ħafna. X'tibta Rock. Paolo tal-Petrolju kien ikanta. Għal min tal-ġenerazzjoni tiegħi jirrispettaw ħafna kien big boy, imma kellu vuċi taqsam. L-imkwalità ta' rock qed ngħidu. Rock, AC/DC, kien għaxxarhom dak it-tip ta' high voice, eċetera, dak it-tip kienu jagħmlu covers il-vibe tagħhom. Sakemm Antoine One Fine Day kien qiegħed l-Olanda, u din hija interessanti ħafna, ra baskers fit-triq li kien didgeridoo player u ġembej u qisu ġietu l-ispirazzjoni totali li rixtieq jagħmel xi ħaġa within those lines. Nizel Malta bieħ drums. L-senat ngħidu għaw? Da qed nitkellmu fit-2000s. Okay. Fit-2000s. Jien kien għadna malt HBO dak iż-żmien. Għax jien għalt miegħu fit-2002. So nizel Malta bieħ drums li kellu tal-Easy Engine. Il-mara tiegħu xtratlu set percussion, għattiċ.
għax dik kienet ix-xewqa tiegħu bħala rigal, għadhom għandu sal-lum ġiex ġembejs u tarbuka. U qabad dal-istil partikolari li ikun ma' DJs, wieħed minnhom li jiġini f'moħħi huwa Owen J, DJ bravo ħafna. U Owen J kien idoq tribal music, u Antwan kien jaqqad team ta' percussion players u didgeridoo players u jimmiksjaw dak il-ħin b'mod spontanju ma' DJ. U għal dak iż-żmien kien ħoss ġdid. Id-didgeridoo bid-delays dal-percussions, ħsejjes, xi ħadd fuq il-mic jagħmel weird sounds u jien kont nattendi wkoll. Niftakar boat parties. Fejn kienu jsiru Mainly boat parties, mainly. Ġieli għamlu ġo xi clubs ukoll. Però mainly boat parties. U niftakar ġifieri żmien kont imur u kont ħadd pjaċir. Kien ġa jismu Tribali l-proġett? U kien ġa jismu Tribali. Kien ġa jiwa semmiħ Tribali, dak iż-żmien. Sewa. Ġifieri diġà kellhom xi xorta ta' popolarità. In their own, kif taqbad tgħid? Kellhom sabu nix? Komunità li jħobbu il-tip ta' music ta' Owen J li huwa bravo ħafna għandu follow-up kbir. Owen J tipo house, le kien idoq. Insomma, Owen J għandu moħħu miftuħ. So, anka fejtħol tribal u affarijiet hekk, tifhem? Għax huma kienu jsibu combination sabiħa bejnietom. U niftakar ħadd grazzja ma' dit-tip ta' vibe, eċetera, eċetera. U indimita jmina ddeċidejt li mmur l-Indja. U niftakar qabel ma tlaqt l-Indja kont iltqajt miegħu l-Antwan qedlu joġobni ħafna l-istil mużikali tiegħek qedlu jinsejjer l-Indja. Qedlu la niġi lura, qedlu jekk tkun interessat u ma tkun qed tagħmel xejn. Għetlu nieħu pjaċir nagħmel xi ħaġa miegħek. So bażikament Tribali bħala isem bdija Antwan. U mbagħad ġejt lura mill-Indja jiena fittixtu l-Antwan mill-ewwel għax ġejt bagalja ta' ispirazzjoni miegħi, bagalja li. Hekk qed ngħid ma stax mur x'imkien naħseb aħjar għal dik ix-xorta ta' biex jekk iddeċidejt li ħataqbad dik it-triq mużikali. Jiena milli nifhem li inti mort l-Indja mux għal-mużika, mort l-Indja għal-skopijiet kompletament li l-en mill-mużika fil-fattat l-biraħ. Eżatt, ekku. Sewa. Ma għabdu naqra it-traġit, ħanerġaw naslura lej dan il-punt. Għabdu naqra ta' sekwenza. Għax inti l-imħabba l-mużika u ritta mill-ma fil-verita. Ekku. Tista' tajd li naqra, mux għax sarament fuq il-mużika esklusivament, imma anka t-tfulija tiegħek kienet interessani ħafna. Il-biraħ bdejt tgħid li pereżempju li Nannuk kien jgħix fl-Erin. Ħara, li bażikament ommi ġejja miż-Żurriq u missieri ġej mill-Imtaħleb, ġiex pajjiżi totalment differenti. Li nista' ngħidlek li ommi meta ltaqgħet ma' missieri u qalla li jgħix l-Imtaħleb qas kienet taf fejn hu jgħid l-Imtaħleb. Kienu postijiet totalment maqtuwejn minn xulxin. Ommi meta kienet żejra xtaqet titgħallem il-mużika. Dejjem xtaqet titgħallem il-pjanu. Ġejja minn familja fqira, minn familja basic ħanejdu kif inhi, mhux desperate bħala faqar, ma familja basic li ma kienux jaffordjaw pjanu. U ommi x-xewqa tant kienet kbira li l-Father Christmas kienet tiktiblu fuq karta taħt l-imħadda biex iġibilha dan imbierek pjanu. Dan imbierek pjanu qatt ma wasal, però dejjem qalet li jekk tkun iffortunata u ssib raġel u tiżżewweġ u kollha familja, l-tfal tibatom jitalmu l-pjanu. Il-ħolma tommok għal-pjanu minn fejn ġiet taf? Ommi minkejja li sfortunatament qatt ma talmet skola, għax dak iż-żmien malli jitfarfru jibgħatuhom ħassala jaħslu jew sefturi jew jgħinu u whatever, dak iż-żmien hekk kienet it-trend. Minkejja hekk, ommi hija l-accountant tal-familja, ommi hija l-persuna toħroġ li dejja bil-proġetti, x'għandhom jagħmlu, eċetera, eċetera. So, u t-interessa proġetti meta proġetti l-imxorta, xanda tagħmel familja l-vaganti, per eżempju? Le, per eżempju, konvinċit il-missieri thank God back then biex jixtru plot dak iż-żmien. Li ovvjament finanzjarjament kienet tirrikjedi ċertu finanzi missieri peress li ġej mill-faqar naqra iktar minn bidwi dejjem jista' jkun jitfal affarijiet fil-kaxxun. U għammi kienet dik li ejja investu għal-ulidna. So daw tip ta' proġetti, eccetera, dejjem għammi kienet toħroġ bihom u I thank her, we thank her for all of this. So għandha vera intraprenditorjali u hekk fil-fatt dejjem ngħidilha nixtieqek illi kellek l-opportunità illi titgħallem l-iskola inti.
Pero onestament, għax mommi għandi u missir għandi connection sabiħa. Nidela mama, nidela preferikek. Nidela xkiku jaf kiku tal-limt l-iskola, inti jaf kiku kont kun popolari, kont kun successful, kien ikollok il-business, u jaf ma konx trabbini kif rabbejtni il-ġurata tal-lum. And we understand this. U kif tħares liha però? Flima sens kif taħres? Fis-sens li għandha xewqa li forsi kienet tagħmel il-business per eżempju, jew tħares li l-fatt li kienet Peter Paul u żewġ ħutek bħala il-milja ta' ħajjita u dik sodisfaċenti biżejjed. L-iskop tagħha l-familja, kemm ju kemm missieri. Li dejjem għamlet qatt m'għamlet huwa suċċess, għamlet huwa suċċess tal-familja. Fil-fatt kellhom sistema sabiħa missieri dejjem jaħdem, missier dejjem niftakru jaħdem, dejjem niftakru bl-istess qmis sena sħiħa, bl-istess qalzit sena sħiħa, biex impoġġija b'mod sempliċi għax ma jfissirx ma biex tifhimni. U jiċċaħħadu jaħdem kemm jistgħu jġib il-flus għall-familja. Ovvjament kien jafda lill-ommi il dak il-flus li kien iġib fil-fatt għadhom sal-ġurnata tal-lum missier meta joħroġ ma jkollux portmoni fil-but dejjem ommi. Hija ġok tagħna tal-familja ġieli ninkun għal missieri, issa jekk jiġi xi ħaġa għandek bżonn taqbad tixtri xi ħaġa or whatever. Kull hemm il-mami, kull hemm il-mami. So dejjem kellhom dik is-sistema, missieri jaħdem. Issa qiegħu joħseb id-dar u joħseb li jġib l-affarijiet fid-dar biex jiġġestihom. U f'kollox anke fl-edukazzjoni. Għax peress li ma talmitx edukazzjoni, she wanted to make sure illi aħna nitalmu l-edukazzjoni. Fil-fatt xi ħaġa funny, meta kont ġieli nagħmel xi ħaġa ħażina fl-iskola jiena u kien jiġi missieri mix-xogħol, kienet taqbad naqma missieri biex jirrabja laqa' miegħi. Pass bieġi. Allora kienet tgħidlu għamel hekk pereżempju fl-iskola u kien jiġi jirrabja missieri miegħi ma kienx ikun jaf eżatt is-suġġett fuq ix kien ikun. Allora jien kont ngħidlu, imma inti taf li ma grade qiegħed jiena bħala skola jew taf meta għamilthom l-eżamijiet. So ommi kien dejjem tiffoka. Malfejn kont tgħidilu dik il-ħaġa fis-sens. Xi prof ma jgergirx miegħi. Fil-fatt missieri huwa bniedem kalm ħafna, qatt ma niftakru jgħajjat magħna, jew qatt ma niftakru jerfa' idej fuqna li dak iż-żmien kienet ħafna popolari mellhom. Anke l-iskejjer kienu jagħmluha, ġifieri eċetera. Le, kien bniedem kalm ħafna. Il-memorja tal-trobbija tiegħek milli qed nifhem kellek infanzja sabiħa. Aħna trabbina l-imdina. Illum min jisma' kelma l-imdina jgħidlek l-istrina tas-sinjur or whatever. Dak iż-żmien l-imdina ħadd ma rid imur jgħix hemm. Kienet mudlama, postijiet antiki, kien hemm nies middle class bħalna. Għalina kienet eċċezzjonali għax l-imdina kienu ħarġuha fi żmien għal karozzi ma jistgħux jidħlu li fir-residenti. Allura di f'daqqa waħda ġiet one big playground. Niġru bir-rotela u safe, eċetera, eċetera. U kien hemm komunità sabiħa ħafna l-imdina dak iż-żmien. Dak iż-żmien l-imdina. Hawnhekk xi snin qed ngħidu jien nibdew minn hemm. Mela jien twilet fis-71. So daqqa titkellmu 70s, 80s u 90s għax imbagħad jisu l-businessman beda jirrealizza l-potenzjal tal-imdina. Eżatt, dik li nistaqsi. Meta ntabaħ bil-potenzjal tal-imdina l-businessman? Ara, fi żminijiet li kon żgħir jiena, niftakarni nitkellem ma' sħabi saqsuni fejn toqgħod l-imdina jgħidu ma' l-imdina. Ġifieri għax perception kien hemm. Bħalma kien hemm perception fuq ċertu postijiet tas-sawt. Il-kottonera, llum il-ġurnata biex tixtri proprjetà tal-kottonera. Insa. Ma dak iż-żmien hekk kienu jgħiduna. Però għall-aħħar tal-80s, beginning tal-90s u mbagħad, f'ħakkatajn bdejna nisimgħu mill-ewwel l-istrina dak telaq. Sabulu ġebko jew għamlu deal telaq u dak telaq u dak telaq. Beda ġej jisu moviment minn ċertu tip ta' nies, bħal spieċi, ċertu power. Aħna konna common people, ma konniex nafu eżatt x'għandna fidejna. U nista' ngħid ġifieri li ħafna mill-familji ġifieri ħadd ma gwadanja xejn minn dak il-biċċa tax-xogħol. Ġifieri intom biħejtu wkoll. Issa mela propjament l-art ma kienx tagħna, kienet tal-Knisja. Sewwa. Kelkom ċens perpetwi. Però biex ħriġna minn hemm, sort of id-deal kien tal-karawett. Fil-fatt ma tantx nitkellmu fuqha, speċjalment ma' missieri u hekk għax hija forsi naqra ġebla fiż-żarbun li tibqa' magħna bħala spieċi. Ma li okej ta' fl-aħħar mill-aħħar. Imma definitely ħadu vantaġġ minn nuqqas ta' intelligenza li kellhom in-nies dak iż-żmien li jgħixu hemmhekk ħadu opportunità minnha
U l-lum l-istoria rafu li anka bieċa kamra. Ma kelli jibda idea li l-imdina reċentament saret, fax bet najdu d-disajniet, insomma li d-disajniet reċenti, biex ta' 30 sen ilu, saret popolari u preġjata da' skemmilu. Mina ħsibt li peress li kienet ċkejkna, maluqa, mizmuma vera sew, kienet mizmuma dak iż-żmien l-imdina. Id-dar tagħna pereżempju kellha limitazzjoni tagħha. Kienet dar antika, ma kellix forsi dawk il-kumditajiet daqshekk. Wow, fil-fatt diġà ħaġa interessanti. Id-djar tagħna aħna konna noqogħdu eżatt Bakkus, l-ewwel triq in Gwanet Street. Ġifieri triq tagħna mbagħad hawnhekk hawn il-parazz tal-Baruni. Fid-djar tagħna kienu jqogħdu s-sefturi fl-antik li jaħdmu mal-Baruni. Ġifieri fil-palazz il-Baruni, s-sefturi ma kienx ħallihom jorqdu hemm. Kienet jom daw il-kmamar fejn kollha ngħixu aħna. So il-postijiet għalkemm illum tirranġhom u x'naf jien għallhom hawn ħafna mezzi, ma bħala post ma kienux id-djar fejn kollha ngħixu aħna, x'imbagħad jipers li kont abbati konna nidħlu. U l-palazzi flima stat kienu dak iż-żmien? Ovvjament kellhom id-diffikultajiet tagħhom. U jekk l-opportunità l Roma x'pers li kont abbati konna nidħlu mbirku għad-Berik. Allura ħafna mill-palazzi ma kienux jiġu użati il-kmamar kollha kemm kienu kollha jkun hemm bżonn, so ma kienux daqshekk up to date. Daqs kif għandhom ikunu. Però l-imdina jidher li minn dejjem kien turistiku, fis-sens is-swar tal-imdina il-fontanella, l-katedral, prioritajiet tiegħi vera ħażina l-ewwel fontanella mbagħad il-katedral. Imma speċa dejjem niftakar li dawk l-inħawi kienu speċa infittxija l-hemm it-turisti jew. Ħafna. Le u għada saġġurata tal-lum, jekk jiġi mit turist, Malta 80 minnhom jitolhom l-imdina żgur. Allura qed ngħidlek għax speċa dak għandu jkun inċentiv biex l-imdina iżżomm il-preġu tagħha le u qed mill-postijiet li il-barra meta jiġu norruhom. Xorta kellha l-preġu tagħha għax il-katedral, il-turisti xiġu jagħmlu, jaraw il-katedral, jaraw djar minn barra, ma jidħlux fi djar ġewwa. Ovvjament it-turizmu dak il-żmien kien xi ħaġa ħafna iktar sabiħa. Jiena niftakar li l-imdina daħlinu ħerġin it-turisti, missier kollu jġib. Dak iż-żmien mat-turisti kollha nikkomunikaw ħafna sabiħa aħna l-Maltin. By time mbagħad ħassejt li t-turist bdejna naraw jisu flus. Ħaħdulu minnu. Fl-antik aħna meta trabbejna aħna konna ħadu pjaċir il-taw mat-turist. X'kien ikom pjaċir? Da l-fatt li da ġej minn pajjiż ieħor, kif iġib ruħu, kif jidher, ix-charminess tiegħu, u aħna konna nilqgħu ġo djarna. U daw kienu jitalgħu fil-glorja, li daw għandhom l-opportunità li jidħlu sal-kċina tad-dar tagħna. U ħadd minnhom anke żammejna kuntatt magħhom through the years, bħal spjeċi. Il-bib kien miftuħ, turist għaddej, you want to come in, you welcome, U ma ġifieri u l-lan ma kienx prinċipalment finanzjarju. Kien li inti tkun is-sirta fuq Cardiff, per eżempju, x'jieklu tista' titkellem fuq speċa affarijiet llum il-ġurnata kemm tidħol fil-Google u tistaqsi. Inti għandek speċa paġna minn enċiklopedija li hija ħajja tista' tistaqsija. Ġenwinità totali. Kif intilfu u s-sempliċità tagħha li kien sabiħa li għax fit-triq tagħna kien ikun hemm moviment nies bil-qiegħda barra u x'nafina. Jekk turist daħal għandna, konna ħossuna proud li turist daħal għandna. L-oħrajn isfel fit-triq u jisna nurruhom li għandna ġi daw daħlu għandna. Dilna ras simpatiċi. U b'iktar mod onest, anzi konna ntuhom xi xorbu, konna ntuhom xi jieklu. I mean, in a nice way. Ħaġa li esperjenzajtu mbagħad jiena l-Indja, u dik hija xi ħaġa bekk laqtitna ħafna. Di s-sempliċità, jiena meta mort l-Indja qatt ma fittixt hotels, qatt ma fittixt guest houses. Kont nipprefer ngħix ma' familja, u kont nipprefer nagħti xi ħaġa żgħira tal-flus lilhom, il-familja niekol magħhom, eċetera, eċetera, milli ngħix ġo hotels jew guest houses. Dwar l-Indja ħantlu iktar tard probabbli. Jinteressani wkoll nkun naf, missiera kemm dan bidwi? Ħajtu kollha. Sar sagristana li. Ħajtu kollha, bidwi jibqa' ħajtu kollha. Ovvjament jagħmilha fil-ħinijiet meta ma jkunx xogħol, ġifieri beda bidwi full time, u mbagħad kellu l-opportunità jidħol sagristan. Sagristan kienu jaħdmu bix-shift, u ovvjament meta mhux qiegħed il-knisja postu l-għalqa. Ġifieri sfortunatament tlestin ilu waqa' kisser xi kustilji u kellu jaqta' kollox.
Pero baqa bidwi għal ħajtu kollu. Qatt ma mela għal-flus. X'jagħmel bidwi? Isek qed tinferixxi li bidwija xaġa li mbagħad issa tintiseċ f'demmek fil-karattru tiegħek isa qed tgħid. Ifhimni huma trabbew huma imwildin l-imtaħleb. Għal min għandu naqra awareness tal-imtaħleb, l-imtaħleb għandek il-knisja, huma trabbew taħt il-knisja. Issa huma djar tagħhom. Il-knisja dik il-kappella, qed ngħidu il-kappella. Fejn hemm il-ħabs ta' tfal. Tal-jurs, eżatt. Taħtom bleżat. Fil-fatt fejn hu l-ħabs illum il-ġurnata kienet skola li kien imur missieri dak iż-żmien l-imtaħleb. Issa huma kienu jgħixu ġolerin litteralment, ġifieri bil-beqqun u dejjem ibbaqnu anke according to the sizes of the family. Ġifieri inti tibda tbaqqen, it-tfal jiżdiedu tkompli tbaqqen. Anke llum qed baqqan it-tfal. Kienet ħajja sempliċi immens. Bissirek ukoll għexa l-ħajja ġolerin. Mhux in-nannu biss. U jien niftakarhom ukoll. Aħna mbagħad in-nannu unfortunately kellu problema bit-zokkor whatever u l-kundizzjoni tiegħu ma permettiċ iktar li jibqa' jgħix l-imtaħleb u tela jgħix ir-rabat. Imma jiena niftakar żmien twil mmorru naraw in-nannu u mmorru naraw hemmhekk l-imtaħleb used to be amazing għax ħafna annimali jiġru. Karozzi xejn, ovvjament, il-toroq ma jippermettux, karozzi tittiparkja fuq. Ma l-bija ħafna annimali jiġru għalina kienet freedom. Annimali qed ngħidu? Il-bal kien ikun importanti ħafna, għax il-bal żiemel ma tal-iliqi. Kien importanti ħafna għax jabbu fuqu kienu, allura kienu jżommuh kemm jista' jkun kapaċi u il-pjaċir tagħna kien li wara l-estom ix-xogħol joqgħdu jdawruna b'dan impierek bal. Klieb, mos, baqar, tiġiġ, kollox free spirit, kolħat għandu tiegħu. Niftakar nanna tirannaċ, per eżempju, jiena niftakar għazjew, nanna kienet wajba ħafna. U kemm domt esperjenza di fit-tfulitek? Domt esperjenza u sakemm ħallewna, unfortunately. Nannu kellu xi 63, meta ħallina, u nanna ħallitna naqra iktar. Ma li kien hemm punt fej mill-imtaħleb Marjot ir-rabat. Dak kien fl-aħħar fil-bidu tal-90s. Fil-bidu tal-90s, fl-aħħar tal-80s fl-aħħar tal-80s tal-rabat. Fl-aħħar tal-80s, ġifieri inti probabbli għamilt kważi xi 18-il sena t-esperjenza għadi li tmur tara nannu l-erin. Niftakarni għax jiena mbagħad meta bdejna nikbru titmurtejn naqra l-missierek l-għalqa. Sewwa. Ħankun onest, ma kienx il-favorita tiegħi, għax konna mbagħtu. U mbagħtu fis-sens missieri mrobbijin old school. Kista jkun xkora terfaħħa waħdek ma tajjax il-ċaħti ieħor biex jgħinek, għax hekk imdorrijin. U kista jkun ġiex kaxxi, jekk tista' tolli ġiex kaxxi tarbit kalli aħjar tolli waħda biex titla l-passaġġ. So aħjar tolli waħda jew aħjar tolli tnejn? Jekk jista' jkun aħjar tolli tnejn flok it-tella kaxxa. Dbati kemm jista' jkun. Għal-jom kienet normal practice. U ma trabbew hekk. U ma n-nanna kienet toħodhom babies. Taħdem fl-għalqa, kienet toħodhom biċċa drab u taqla l-basar u l-baby maħħa. Pajs bieġi bdorrin hekk, so għal-jom l-għalqa hija second nature. Għanna li ġejjin minn ġenerazzjoni naqra iktar bil-relax biex niftehmu. ċertu dbatija ma tantx konna nifhmu għalija. Pero bqajtax niftakarni ta' 16, 17 għad nimmur hemmhekk u għad nara n-nannijiet, eċetera. So damu. Għadni kellu jiċċaqla għax mbagħad spiċċa ġew wheelchair u il-post ma kienx wheelchair friendly. Kellu għat li problema ta' zokkor? Kellu hija dak iż-żmien unfortunately ma tantx kien awareness fejn dawn l-affarijiet. Ikel bl-abbundanza. Dirt nistaqsi, eżatt. Kif wasal biex ikollu problemi ta' zokkor meta kien jgħix ħajja fl-imwara, kollox organic, kollox fli. Jew kellhom mbagħad aċċess għaċ-ċikkulata u l-affarijiet. Kellhom aċċess għax huma li kellhom xi ħaġa ħellu kienu jitolgħu, speċjalment fl-antik darba fil-ġimgħa kienu jitolgħu r-rabat bil-kerattun, x'hemmhekk ma kellhomx affarijiet jixtru. U meta kont tfal ġieli esperjenzajta magħhom kienet tkun xi ħaġa sabiħa ħafna, ovvjament it takes time biex mill-imtaħleb tasal u kollox bil u jagħmlu x-xirja tagħhom. U ovvjament kienu jixtru ħelu affarijiet hekk, kienu hops, eċetera. So dik li waslet għaċ-ċirkostanza li. U ma kienx kien hawn knowledge. Ma kienx hawn. Anke jiena nittej
Bitnej kellhom, speċa għan-nanniet niftakar kienet tkun mhux normali jekk ma jkollhomx it-sokkor kważi n-nanniet, għax tant kienu għadhom kif ħarġu mill-gwerra allura kulħadd jiekol kemm jista' jkun ma jmurx ġa tfaqqa gwerra da jkollna bżonn b'xi mod il-kaloriji. U ma kienx hawn dal-arfinu kif qed tajt int. Definitely, le ma kienx hawn arfin ta' xejn. Il-pa kienet ħajja ta' tbatija tiegħu fil-eliqi kif kien kont irrigwardanti. Iktar ngħidlek qed iħoss il-konsekwenzi tagħha llum unfortunately miskin. Għax illum anke l-mixja tiegħu hija partikolari. Jimxi b'ċertu mod li ikollu imil naqra ġismu. Peress li dejjem jabbi fuq. Dak iż-żmien ma kien jaqta' qalbu minn xejn. Għadu sal-ġurnata tal-lum bil-limitazzjoni tiegħu ma jaqta' qalbu minn xejn. Però tidher fih li dan bata fi żmien tiegħu ma qatt ma komplejna. Qatt ma kont tisimgħu xajja għandi fuqi kif ġbajt xejn. Il-missieri it-tnejn uħobbhom ħafna, missieri nħobbu għal fatt li anke mużikalment u minn daq miegħi tru l-ġerni mużikali għafa. Missieri dejjem jiġri miegħi. Waħlux il-poster, nibnu l-stages, inġorru l-apparat, you name it mill-lasa żieta. Nirek I go back tal-żmien tal-posters. Il-ħaqtu xi naqżejra għandi ġo konna waħlu l-posters. Mela, ħana konna noħorġu, konna nikru van, noħorġu hekk fis-satejta filgħodu ma waħda. So, missieri mdorri fix-xogħol, xi ħaġa sabiħa li kull meta ngħajatlu għal xi ħaġa jista' jitlaq minn idu. Qatt ma qalli tini ċans issa nagħmlu għor nofsinhar hekk, which is amazing. Fil-fatt ħossni guilty jiena xi kultant li bħalissa qegħed lili u ċ-ċirkostanzi xi kultant ma jippermettulix li jkun nista' nagħmel dak il-ħin. Ovvjament insaqsi l-urġenza tagħha u ngħidu pa tista' tistenna naqra se nagħmlu iktar tard. Imma hu minn dejjem jitlaq kollox u jiġi mill-ewwel. That's amazing. Evidentament, speċa qed nara li għandek memorji ġenwin ħafna u memorji sbieħ u hekk naħseb tħossok ix-xortijat. Ħafna. U dik hija waħda mir-raġunijiet għalfejn u mbagħad inħoss li I have to pay back. Jiena konxu ħafna nħobb nużad l-istorja, konxu ħafna li da kollu jiddependi fuq l-isperma f'liema żaq tiġi. Nħobb nirrepetija bil-qalb għax ewer ħafna tagħha u nkun nixtieq ngħaddi dal-messaġġ biex forsi min jismani or whatever jifhimha l-konċett. Jiena ewer ħafna ta' konxu fejn l-isperma fejn tiġi. Jiena l-isperma ġiet f'żaq ommi f'pajjiż stabbli, familja stabbli, familja ta' mħabba, familja ta' eżempju, familja ta' ġenerożità kbira. So jiena trabbejt f'dak l-ambjent. Ma żiltux jiena, però dak ġieni. Allura nħossni fortunat, ma noħdix for granted, la ġietni tajba. Nħossni x-xurtjat u nħossni li rrid nejn il-dak li ma ġitux li minix mhux ix-xurtjat daqsi. U dik hija prinċipju li nożżu ħafna ġo qalbi, nerġgħid ma nieħux xejn for granted, xejn. U vera mill-qalb ġenwinament dejjem nħoss il-bżonn li min ma ġitux daqsik tajba intih ponta żejra għajnuna. Però għalfejn taħseb li inti daqshekk konxu tal-fatt li inti jerbaħtejna jgħidu din il-lotterija tal-isperma. Għalfejn taħseb ħadd ieħor mhuwiex biex hija marbuta ma' trobbija, il-ġenituri tiegħek żeraw fik il-bżonn li taraf xorti għandek inti li kollok da sens ta' gratitudni. It-trobbija kienet lezzjoni. Istja konna nagħmlu kollox bil-qies aħna. I mean, finanzi ma kinux available għal kollox. L-edukazzjoni kienet il-priorità. U missier qatt ma tqamlu fejn l-edukazzjoni. Qatt. Però fuq affarijiet oħra dejjem urewna li kollox jiġi fi żmienu. Kollox. Semmejtlek xi ħaġa l-bieraħ niftakkar episodju partikolari ta' din l-imbirka Scalextric. Scalextric jgħidula Scalextric? Skeletrix. Niftakar, xie kelli l-istess problema tiegħek, niftakar li. Il-strina rritta b'saħħa u darba morna trade ferro assistom ġifieri lejs fih nibki u marrit immur imkien u noqgħod bil-qiegħda la u bil-qiegħda li ma xrid. Imma ovvjament ma kienx il-mument li tinxtaraw qatt ma ġiet. Dejjem rabbewni li anka illi għandna rridu naqsmuh bejnietna
Jiena ommi ħadmet ħafna mal-anzjani u kont ninnotat dedikazzjoni u l-imħabba li kienet tagħti li l-anzjani li min għandu bżonn. Trabbejna f'ambjent li kienet tmur fid-djar tagħhom jew djar tal-anzjani jew. Tejn. U ommi is a very good listener u jiena ġejt ħafna minna wkoll tisma' dak li jkun. Unfortunately llum il-ġurnata waħda mill-problemi li għandna li m'għandniex ċans nisimgħu in-neighbor for all I know. Ommi kienet listener ħafna u kienet compassionate ħafna. Inti sibu dal-ħin jew? Insibu John. Insibu għax inħoss li hemm bżonnu. Għax iċ-charity hija sabiħ li tagħmelha, però jiena l-ewwel esperjenzi li kelli kienet mas-Surita Mother Teresa. Kalkata. Waħda mill-esperjenzi qawwijin li kelli. U kien hemm volontier kellu żmien Giacomo kien jismu Taljan. U da kien laħaq il-Mother Teresa. Allura flaxija meta konna nispiċċaw xogħol volontarju konna nduru madwaru u joqgħod jgħidilna li l-birkin stejjer fuq Mother Teresa. Jgħidilna, u kien jgħidilna konna jgħidu pjaċir għax jiena nirrispetta ħafna. U waħda milli kien jgħidilna kienet li Mother Teresa kienet l-ewwel waħda li xammar u tibda l-ħidma tagħha, kienet tagħti eżempju l kulħadd. U kienet tgħidilhom dejjem sabiħ li tiġu tgħinuna, sabiħ nilqawkom, grazzi. Però morru d-dar u għamlu l-istess ħaġa man nies ta' madwarkom. Kien jgħidilna ħafna din. U di dejjem kienet tibqa' ġovija. Għax li tagħmel voluntary work u charity huwa interessanti. U huwa sabiħ li hawn ħafna qed jagħmluh. Però xi kultant onestament inħoss mingħajr ma nista' ma' fani, opinjoni tiegħi, li ħafna minn nies jagħmluh għax forsi janaqa' trend, janaqa' fashion. Mort l-Afrika mort nejn it-tfal, taf kemm rajt faqar. It's great li tmur l-Afrika, li tmur l-Indja, li tmur sqallija for all I know u tgħin il-faqar. Però l-għan prinċipali x'inhu? L-għan prinċipali mhux li isek moda, l-għan prinċipali huwa li tkun konsistenti f'daw l-affarijiet. U iktar minn hekk huwa illi iċ-charity tista' tagħmel madwarek. Ħafna nies jgħidu li kemm nixtieq nagħmel bħalek immur ngħin u taf tgħidulhom min, ngħidulhom rabbu lulidkom sew. U tkunu qed tagħmlu l-ikbar charity possibbli. Rabbu lulidkom sew, ma tikx għalfejn tmur l-Indja, tikx għalfejn tmur l-Asja. U sfortunatament hawn Malta hawn bżonn immensament. Hawn problemi soċjali kbar. Għonek nixtieq insemmi il-Damjan, Right to Smile, ma nafx tafux. Nafu hija. U nixtieq dak xi darba tiltaqa' miegħu għax bniedem tal-ġen. Tkellimna varji drabi fuq it-telefon, kellna nagħmlu proġett flimkien qatt ma sar. Notament għal għandu rispett kbir lejh Damjan qabad proġetti l-Kenja, il-Kambodja u l-Indja. Manka Santoloġija. Però mbagħad irrealizza il-problemi li hawn Malta. U qed jagħmel xi ħaġa tal-ġen li trabbejna fiha aħna qed jerġa' jibni l-youth centers. Li għanna trabbejna fihom. Ovvjament fil-temp tal-lum, fil-ġenerazzjoni tal-lum. So, hija importanti ħafna li nsibu l-ħin għal nies ta' madwarna. Kif tagħmel ma' interessanti għax mela, interessanti ħafna kif illokalizzajt il-bżonn li nagħtu attenzjoni wieħed il-ieħor. Għandi teorija li parti kbira għal-fejn dal-podcast jaħdem u għax nkunu tnejn minn nies u veret nagħtu attenzjoni li xurxin u dik hija xi ħaġa li fis-soċjetà hemm barra ma tantx komuni. Allura meta l-udjenza tara timbet fiha xewqa naħseb li hija antika ħafna li nislet fina l-evoluzzjoni tal-bżonn li l-bniedem jisma' u jirrispondi fuq li sema'. Mux jirrispondi għax sempliċement di ħadet najdlu ħajja fitkellem daħna najdlu l-bicċa tiegħi. Di dialettika hija xi ħaġa li naħseb mexxit ħafna l-umanità l-qudiem li aħna nitgħallmu minn xulxin inti tmur tgħidlin immur wara dik il-muntanja taf x'hemm wara dik il-muntanja hemm xmara u hemm dak tibtaħu taf kif taqbdu u jrid nisimak jekk ma nisimgħux sew jiena biċ-ċans li jimut bil-ġuħ. Allura naħseb fina fil-bioloġija tagħna hemm din il-ħtieġa li insibu l-kalma u nitkellmu ma' xulxin u nisimgħu l-xulxin. Però dan kollu biex nistaqsi. Inti kif tagħmel biex issibu l-ħin
attivament taqbad il-kalendarju tajt isma' nhar it-tnejn fl-erba' jiġi xiġi jien u tfajla ħanamlu 3 sigħat imparlaw. Jien kif tagħmilha? Le m'hemmx regola. Nagħmilha nosserva u nagħmilha nagħti attenzjoni għal kollox. Nagħmilha ninnota. Jiġifieri m'għandix ħin partikolari, imma jekk iltqajt miegħek u ħassejtek li m'intix qiegħed sew, I'm sure I'm gonna follow it up. U mhux billi nitkellmuha biss jiena u inti issa, għax il-kuxjenza ma tinix. Nitilqu u jien ħanibqa' lewden kif il-lissina jiena ħanbenġi lilek. U ngħidlek minn fejn ġejja. Għax jiena nemmen illi jekk bniedem ikun kuntent, ħajjagħmel kuntent il ta' madwaru, ħajjagħmel kuntent lili, jekk aħna qegħdin erba' minn nies hawn. Imma jekk hemm xi ħadd li mhix qiegħed sew, jekk jiena ħan injorah, u s-probabli ħajqabbiżili iktar da. S-probabli jgħid li xi kelma żejda or whatever bla bla bla. So nippreferi nikkomunika miegħek u nipprova ngħinek biex inti tifhem aħjar, tara minn perspettiva differenti, ċertu problemi jkunu tqal. U jiena forsi minħabbax tribali or mhux tribali or whatever kif nitkellem, jiena ma javviċinawniex biss iċ-ċirku ta' ħbib tiegħi. Mhux hekk. Jiena ġieli ġast fil-fatt tfajla dejjem tgħidli li ssibhom inti. Jien naf immur nara wieħed pazjent partikolari li nieħu ħsieb jiena għax kellu motorbike accident u telef il-memorja u spiċċa waħdu. U mur narah u wieħed mill-ħaddiema ġast li s-sinni nofta kelma u qalli xi ħaġa li qed itini indication li da qed jaħseb fuq sibijiet daqra ħżiena. Ovvjament da ma nafux, imma daħas xi ħaġa dak li rid jgħidili. U jiena dak li ħasadni ovvjament qed tini l-kontakt number tiegħek qed san kelmek. Ovvjament ma nafux. Ovvjament ħan nidħol fl-istorja tiegħu. Imma l-kuxjenza ma tinix għax ngħid jekk stajt ejntu naqra xi ħaġa. So nagħmilha dax nemmen illi jekk kulħadd ikun qiegħed in the right frame of mind, is-soċjetà ħad ibbenifika. Ma jekk hemm xi ħadd li qiegħed lura li għandu problema u ma lejnuhx, da ħajkun issue. U s-problema ħajaffettwa lili. Allura kulħadd bit-bissima, kulħadd bil-compassion, għax dik waħda oħra mbagħad. Il-compassion it took me a bit of time biex nifhimha. Kulħadd għandu ġebla fiż-żarbun u kemm hi size kulħadd tiegħu jara u inti ma tistax tgħidu dik iż-dik ta' ġebla qed tara jien għandi kantun. Imma dik il-ġebla qed jara. So inti you have to help him to get away from that. So jiena nagħti ħafna attenzjoni. Hemm nies li tajt da ma nistax ngħinu. Issa dik interessanti. Dik interessanti. Xkultant tiġi challenging ħafna. Ħafna. U tittifhem għalfejn però. Kultant tiġi għax unfortunately jidħol l-element ta' naqra illness fi għal-biċċa tax-xogħol. And that's very tricky. Minnaħa tal-persuna li jkun jeħtieġ lajnuna. Fejn tidħol depression, depression hija problema kbira l-lum il-ġurnata. U għad diffiċli biex tifhimha. U tittoqgħod attent kif tirrispondi għalija għal dak li jkun jiena l-lum il-ġurnata truda u l-affarijiet sirt nagħmel naqra research kif tkellmu persuna b'depression. So hija. Imma meta tinduna li mhux ħobsa snienek, kif? I get away. Definitely. Għax mbagħad għandi l-ħajja tiegħi jiena. I try, nipprova biex ħallina fil-kuxjenza ma jkolli xejn, imma inti għax ma provajċ, imma però jekk nara li mhix kundizzjoni medikali, għax once again hemm differenza bejn bniedem unfortunately għaddej minn depression. Allura qed jara dinja perdu. U hemm ixxi oħra li bniedem rasu jibsu u ma rrid jitgħallem xejn. Allura f'dak il-każ, for the good of myself, ikolli bżonn nirtira lura. Għax jien noħodhom wis jiġu tqal il-biċċa tax-xogħol, jiena nibqa' inkwita sakemm b'xi mod ieħor nara kif insibu soluzzjoni dak li jkun. Issa jew bil-kliem li ngħidlu jew mal-persuna li laqgħu magħha. Thank God, true da xogħol volontarju nagħmel għandi ħafna ħbieb personali tiegħi li huma psychologists, li huma counselors, li daw sirt nafhom tru dat tip ta' xogħol.
jitlu ċertu għajnuniet ta' suicidals, eccetera, jina għax kif nirrispondi għal-jom. So thank God li għandi nies partikolari li huma tal-affari tagħhom, li huma professjonisti li dawn straqba nċemplilhom, and they answer my call. Għax jafu li mhux ħanċemplilhom biex ngħidulhom, bonġu, kif inti għandek ġurnata djalhom? Da ħanċemplilhom għax hemm action. So that's a blessing. Tkun tista' mbagħad tirreferihom. Eżatt, għal-inqas jiena ngħid wasalt siem. Għax ċertu problema m'għandix il-kapaċitajiet li insolvihom jiena, m'għandix il-knowledge. In my humble way nagħti l-opinjoni tiegħi. Meta ntija l-opinjoni dejjem ngħidulhom this is not a professional way, this is a humble opinion. Speaking perhaps mill-esperjenza għandi, jew mill-esperjenza mill-onestà, ta' kif naħseb jien, mill-esperjenza li nkun tallimt u bil-perspettiva kif nara jien għax il-problema xi kultant li tkun tan-nies. Ħajja xi tkun il-problema. Da jkun l-inkwatru. U huma jkun qed jiffokaw fuq dil-biċċa tal-inkwatru. Mentri jiena tal-limt li fil-ħajja vera għandek biċċa naqra ħażina fl-inkwatru, imma l-ewwel ftakar li għandek l-inkwatru. Which is wow. L-inkwatru jista' jkun xi jkun. Issa għandek dil-issue partikolari, ma lejja nagħmlu kif għandek, però da għalhem qiegħed. Allura raġġament li nagħmel dak li jkun nipprova ntieħu l-konfidenza li jisma' mixju, imma hu dan ukoll. Kemm tħoss li fis-sens jiena rajt Malta tiżviluppa b'mod kulturalment u ma nasibx li huwa żvilupp kulturali unikament Malti li aktar ma morna aktar soċjetajiet inqassar u rib xurxin, is-sens ta' komunità iktar ma jmur aktar tintilef, isirna aktar individualisti, iktar materialisti, iktar protagonisti fuq il-medja soċjali. Kemm tħoss li inti tistona mal-bqija tas-soċjetà Maltija? U fejn sejra? Jew fejn marret u fejn qiegħda? L-ewwel qed inħossni fortunat li kelli l-opportunità l-esperjenza l-Malta b'mod differenti. Aħna ġejna f'ġenerazzjoni, il-ġenerazzjoni ta' qabilna batew. Il-ġenerazzjoni ta' qabilna batew. Missirietna u n-nanniet batew. Ma tantx kellhom edukazzjoni, però għal dak li kwista allura lil-uliedhom pruvaw ituhom l-aħjar ħaġa. Allura aħna ġejna fi żmien li ma konniex imċaħdin minn kollox. Kellna l-basics imma. U kellna l-opportunità wkoll li nitalmu l-edukazzjoni. Ma kienx hemm dik il-faxxa li s-sinjur jaffordja jgħallem il-uliedu, imma il-common people le. Dak iż-żmien kien hemm dik deċiżjoni politika fi żmien Labour, fi żmien Mintoff, li l-iskola tkun bxejn għal kulħadd, u naħseb dik kienet il-daw il-familji bħal-familji ta' missieri, eċetera, li jituhom l-opportunità lill-istudenti. So dak iż-żmien għextu u kien żmien partikolari. By time, ħassejt li bdiet issir shift qawwija illi il-komunità li konna imdorrijin bija qabel, li kulħadd huwa komunità, issa bdiet tkun naqra iktar għar-rasa. U dik il-komunità sempliċi li kien hemm infirdet u ġiet naqra iktar ikkumplikata. Jiena ħadd id-deċiżjoni li nippreferi li nibqa' b'dik is-sistema li nħossu komdu fiha, li trabbejt fiha, li hija sistema sempliċi, jista' jkun ara li jkollok l-affarijiet within your limits, qatt ma rajt kbir, dejjem rajt within il-limitazzjonijiet tiegħi, il-ħolm u x-xewqat li kelli dejjem għamilthom biktar mod onest, qatt ma fittix xi vantaġġ minn x'imkien jew dejjem għamilthom bis-sagrifiċi, dejjem għamilthom ukoll għax dejjem fittix madwari ma' min nista' nesplora l-arti tiegħi, dejjem kont on the lookout qatt ċibeqi, però dejjem għamilt kollox ukoll gradually. Bdejt mix-xejn u biċċa, dejjem ngħid. Nippreferi nibqa' f'dik id-direzzjoni milli nidħol f'dil vibration li hawn illum li nħoss li hija too much fast. Ovvjament ma nagħtix tort il-ġenerazzjoni iż-żgħar li qegħdin jgħixu fiha. Ma nistgħux nibblejnjaw l-itfal għax it-tfal kollu bil-mobile ma nistgħux. Għax fl-aħħar mill-aħħar l-ewwel nett sraqnilhom it-triq l-itfal.
għastarom jiġru bil-rota, eccetera. Meta jtiex tkun metaforika u għek tajt straqni triqax il-karozzi pakjaw it-toro. Aħna trabbina fis-sempliċità trabbina fis-sempliċità, nilabu bli kolna il-lob nifintawh gangs, eccetera, gangs in a good way, sort of. Ovvjament. Klikek. Ovvjament, daw l-affarijiet ma sax tagħmelhom illum il-ġurnata m'għandekx fejn tiġri barra fit-triq bir-rota u safija. Allura imsik ngħid li tfal ġew f'din, so we can't blame them, is-soċjetà hi. Però nippreferi nibqa' ngħix dik il-ħajja is-sempliċi. Ir-relazzjoni tiegħek mal-flus x'inhi allura? Fis-sens meta again, fil-kuntest soċjali preżenti. Smajtek titkellem naqra dwar fuq wieħed minn dawk il-programmi tar-radju insomma, u naf li għandek ċertu osservazzjonijiet li nasib importanti neslu fihom. Però għalija enigmatika ħafna l-affari ta' kif is-soċjetà kollha sejra f'direzzjoni. U inti isak ir-relazzjoni mal-flus ma tantx naħseb li hija ċentrali. ħanedu kifini, ma nasibix hekk waħdi, għawni soħran li għasbuħa, pero l-maġġoranza ta' soċjetà. U komunità ta' nis li tamla maħħom inti imma? Li anka nis li niltaqa maħħom, għagġiġi dej surprise minn nejt wow, tal-ġenera, dan għadu zej, mux ġej mill-ġenerazzjoni tijie, ma wow, għatjara mill-perspettiva ta' kif dara jena, ġetra. Il-flus li għatma ma kienu xaħġa importanti fħajitna, għat. Dejjem tallimna l-flus li kollok titġibhom bis-saħħa tiegħek, dik kien dejjem prinċipju enormi li trabbejna fihom. Fid-dar kontu titkellmu dwar il-flus? As-such, ovvjament jekk ikun hemm spejjeż jekk jitlob xi ħaġa l-ġenituri, eċetera, kienet beyond. Ovvjament id-diskaxxi kienet ħad tkun. Jekk fl-iskola qiegħed naffeċ u whatever, ovvjament ommi kien tiġbid l-attenzjoni li smajt ħallas li il-privatijiet, eċetera, bla bla bla. Ma dik it-tip qatt ma kien hemm iktar illum il-ġurnata tgħid li ommi għax tarani kif jiena l-flus. Ma spjegaj jiena l-flus narhom karta. Karta. Issa nippreferi li flok għandi il-flus ġol kaxxun jiena u ngħid il-listin għandi 20 ġol kaxxun, għandi 100 ġol kaxxun. Nipreferi jekk bniedem għandu bżonn jagħmel puġġaman, ma jmurx jaqgħu tfal u da miskini f'sitwazzjoni li llum hawn ħafna minnhom familji li qegħdin jgħixu fara u bleżat. Nippreferi flok il-flus ħallihom fil-kexxun biex ngħid għandi 20 karta jew 100 karta, naqbad il-dan ngħidlu 15 minnhom għamel puġġaman u battihom li bil-kwiet. Għax hekk għalija għall-inqas qegħdin jintużaw. So jiena qatt ma kienet xi ħaġa li l-flus hija priorità assoluta. U din hija xi ħaġa li qed tittiri dispjaċir kbir illum. U naħseb qed tirreferi għal dak il-programm li qed tgħid għalih. Ta' Gabriel u Maja naħseb. Inħoss ħafna li nowadays it-target tan-nies hija li jaqdu l-miljun, jista' jkun. Illum miljun saret trend, fi żmienna għas konna nisimgħuha. Imma llum miljun saret trend. Ma kienx immaġinabbli miljun, jena niftakar. Semmejt li bdejna l-programm fi żmienna min jirbaħ l-Lotterija Nazzjonali, dak iż-żmien kienet 50,000 Maltin. Ġifieri 120,000 euro nimmaġina. Ġaħadek x'imkien pressa pover. Kull 10-23. B'50,000 lira Maltin kont tiġi sinjur titlaq ix-xogħol. Dak iż-żmien. So għalina 50,000, 100,000 kienet xi ħaġa fenomenali. Il-miljuni bdew jinstabgħu tal-axħar bdil abbondanza. Unħoss li l-lum il-ġurnata, unfortunately, people are selling their soul biex they reach the target li jaqdu dal-imbirek miljon. U meta ngħidu selling their soul, hija li jaħdmu cheap labor, di ħaġa li tweġġaħali immensament. Hija piti li s-sinjur ma jirrealizzax li biex isir sinjur għandu bżonn lil ħaddiem. Pero unfortunately l-ħaddim jaraħ bħala oġġett. Ma nix qed ngħidu li dajtih xi paga fenomenali, imma l-inqas tieħ biex għall-inqas ikollu naqra ħajja diġenti. Mhux ittieħ bil-karawett u qabbiżilek tixxut jaħlem u tdaħħal ieħor. U inti qed issir multimiljonarju bjorn affarijiet. Ħafna nies jgħaddu minn fuq l-oħrajn too much. Selling their soul literalment
ċertu situazzjoni tweġġani. Apparti il-prezz li tħallas is-soċjetà l-aħħar darba kelli il-Reni hawnhekk tal-Putin Cares. U bda jispjegali daw biex traw binja Londra meta ġew biex japplikaw għal permess biex jollu solar, il-Kunsill tal-Madwar iċċarġjhom jew l-hom ma kienx ħorġu mill-permess u mbagħad ħareġ. Minħabba li kienu ħajollu solar u l-ta' qudiemhom kienu se jitelfulhom mhux il-veduta, the right to light. Bilaw kalkulaw li pereżempju ħajkun hemm xi siegħa ħajkollu siegħa kuljum inqas bid-dawl. U ta' dik mhux permessa spiex, trid altru tagħmel tabni każ u tħallas u sebaħ. Ġifieri u aħna f'dal-pajjiż għastot kemm hawn għandna nies li jindifnu li kollhom biċċa meżonet x'imkien kollhom bokka bija dell-ostra meżonet għandi l-arja għandi l-bejt u f'daqqa waħda da jitlaw 6 solari ma' ġembek u difnuk. Hija disgrazzjata vera u ngħidlek din. Was probably dak li bena l-możonet, was probably sagrifika ħajtu biex għamela ħafna minn nies ikunu. U one fine day, ġaħat li għandu l-power, eccetera, u jitfa bullet hemm u d-diemek u. It's a sad story, l-construction, it's a very, very sad story. Jas fortuna l-ġenerazzjoni li ġeja warajna, żgur. But it is a sad story. Li jiena di prinċipju minix kontra l-intrapriża, minix kontra il-business naf businessmen li għamlu ħafna flus għax kienu intelligenti, kienu ħabbrieka, kienu motivati u għankallum il-ġurnata naf li flusom jużawhom sew. Però jisuf dik it-tranzazzjoni bejn il-businessmen u s-soċjetà, partikolarment meta għetlu għall-industrija tal-kostruzzjoni, inħoss li il-businessmen għamel ħafna flus, imma l-prezz ma ħalsux ħalsitu l-soċjetà. U dak mhux kif jaħdem suppost is-suq ħieles. Is-suq ħieles suppost jaħdem jekk inti tħatiju xi ħaġa meta tħallas tagħha fl-intier tagħha. Allura jekk inti pereżempju naf f'daqqa waħda l-aħħar darba kont qed nitkellem ma' ħabib tiegħi qed lusum maġna ringila townhouses. Sewa fejn kienu joqogħdu naf 10 familji. U jena jgħidu daw kienu erba minn kull familja, 40 ruħ. Imbagħad f'daqqa waħda daw għajthom bnejthom 5 solari. Ma issa joqogħdu 5 familji. 5 familji jena jgħidu għax waqgħet il-birth rate daw ħajkunu 3 on average. Mela għandek f'kull blokk għandek 15. Times 10 jiġu 150. Mela daw iktar minn triplaw. Ma tista' timmaġna x'piż fuq il-parkeġġ, fuq l-infrastruttura, fuq id-dranaġġ, fuq l-elettriku, min ħallas għalihom dawk il-kontrattur ziggi, dak tħallas għalihom inti għadel mit-taxxa li jaqtalek fl-aħħar tax-xahar. Kull darba taqla pejs li ftakardi. Ekku. Xtaqt nuspont minn tiegħek u xtaqt insemmi għadin. Ma nistgħix nitfal kulħadd f'kaffa waħda. Amen. Jiena charity projects li għandi minix daqshekk popolari minn fejn ġib il-fondi, ma għamilx xi fundraising kbar, il-project il-commitments li għandi huma fihom peace. U dan nista' nagħmilhom biss għax thank God għandi businessmen's close tiegħi li naf il-ġenwinità tal-business tagħhom u li għafdawni mur bil-proġett, nispjegaw magħhom u wow, they trust me u so ma nixtieqx li nitfa' il-kulħadd f'kafa waħda, però hija sfortuna li hawn ċertu nies li huma inklinati li għalihom il-prinċipju huwa kif ħajamlu l-miljuni, kif ħajamlu l-miljuni. U fl-aħħar mill-aħħar ukoll ġifieri qasjin interament mhix qed ngħid li d-dnub huwa tagħhom jew iż-żbal, bis-sens li l-bniedem hekk magħmul, il-bniedem jekk tajlu smad, inti tista' tazza, ħejja vera, tista' tagħha b'xejn vera. U hija joħodha. 9 out of 10 ħajjoħodha. Inti trid li tinħoloq infrastruttura fejn ikun hemm il-ġustizzja bħala prinċipju. Trid tazza orrejt, ma tazza tiswa 5 euro. Għax peress li tagħtuh it-tazza aħna ħambagħtu hekk u hekk, ħalli għall-inqas inwessaw it-triq, nagħmlu dranaġġ aħjar, nagħmlu naraw li l-health and safety osservat. Aħna taf kemm imutu nies fuq is-siti tal-kostruzzjoni fis-sena. Għadni sissa tkun qed issuq quddiem xi sit ta' kostruzzjoni u tara xi żewġ Afrikani fuq xi planka għaddejn ibajdu xi blank wall
Għanna bla rbit, bla xej, biex ta' aqs il-valur tal-ħajja, bro. Ed fakarni, ħassejt ħafna ta' sajf. Tlajt non-shore darba minnom ġurnata partikolari kienet xemx tal-bliħ. Ovvijament il-ħin lażilt kien naqra antipatku, kienu xi nofsi għal iftakar. U ma flaxni għu nifs, namil dal-imbirek. U għet nħares fil-bot, nigret nuqot jien raba. U għet nara għet jibnu xaħġa kbira partikolari, u għet nara l-ħaddima hemm fuq. Illi kont insertajt rajtom fil-bidu meta xort mortiċer il-washing machine. Fidaw kienu ilu hemm sijat mumiex iggerjati totali kif għandhom ikunu iggerjati f'dik ix-xemx, eċetera, eċetera. U niftakar li ħassejt dakinhar mod partikolari, wow. Njaf kemm huma mħallsin dawn f'dik il-kondizzjoni, eċetera, eċetera, b'dak ir-riskju illi fih. U kif qed tajt int, għax jiena perswas kieku nħarsu li l-margins żgur li tista' tihom paga aħjar, żgur li tista' tihom ħafna għejxin ħafna iktar diċenti minn hekk. U nerġgħu morru lura għal dak li tkellimna fil-bidu, we are all human beings, fġieħ kemm hemm. Toqros bniedem, kulħadd l-istess ħoss ħajamel. Ikun tal-im kulur ikun tal-im. So we are all the same human beings. Allura għalhekk nerġa' morru lura l-prinċipju skont l-isperma fejn tiġi dil-imbirka, għaliex kieku l-businessman jirrealizza illi jgħid il-listina kieku jiena kont wieħed minn dawk il-ħaddiema ħanżireva u nieħu pjaċir illi flok blejt tini bit-10 jew bit-12 jew xi ħaġa qed tibnilu strina imperu jkun qed jibnu dawn. So kieku naħseb tiġih il-loġika li jara lilu nnifsu bil-kontra. Għat l-istoria vera interessanti, vera tajba u vera eżerċizzju naħseb li għandu jiġi replikat fl-iskejjel. Mela, ħanħudu digressjoni. Inti parti mit-tiswir tiegħek bħala tiswir uman tiegħek sar l-MSSP u l-kulleġġ ta' Sant'Agata. Fakarni MSSP xi tfisser? Mela, Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Hija magħrufa iktar bħala Sant'Agata, jisu l-laqam tagħha, però hi bħala skola SPMC St. Paul's Missionary College. Kolleġġ Missjonarja ta' San Pawl. Nħossni fortunat ħafna li mort attendejt f'dik l-iskola, ħafna. L-ewwel il-prinċipju tagħha. Il-prinċipju tal-kolleġġ ma kienx hemm donation, ma kienx hemm fee kull 3 xhur. Kienet pjuttost by donation. Ġifieri kemm int tiflaħ il-konsept tagħha tal-ġen skola privata, teachers tal-affarijiet tagħhom, kollox alla jbierku, ġifieri m'hemmx għamel fl-iskola. Però l-konsept tagħhom peress li kienu missjonari huma kienu li jħallu fil-libertà tiegħek li inti tagħti donation 3 darbiet f'sena skont according to your family needs. U jiena meta missieri kien tilef ix-xogħol fi żminijiet meta konna qed nistudjaw whatever kien hemm żminijiet fejn morna b'ċuċata u laqgħa daqs li kieku eċetera. Li kien sabiħ il-kolleġġ li kienu jgħalmuna assisin illi kienu fil-preparament tagħhom biex imorru għall-missjoni. U kien ċaġa sabiħa li fil-li għandek missjonarju li għandek assis ċoħe li qed tiġi close miegħu familjari, eċetera. Fil-one fine day kien jiġi jgħidilna sma' jiena ħanieqaf nallimkom għax xarejn oħrajn ħammur il-Pakistan għall-missjoni. U jien dak iż-żmien kont ngħid il-Pakistan istrina ta' xabba tumur d-dar niftaħ l-encyclopedia, dak iż-żmien dak kellna l-aċċess, u nara naqa' Pakistan kif ukoll. So kienet taffaxxinani din kif dawn il-qassisin fil-li qegħdin jgħalmuna fil-ħajt ilqu kollox u ħemorru whatever. U verament kienu jiġu missjonari minn hemm. Kienu jiġu għal-holidays u kienu jtuna talks. U darba kien hemm missjonarju partikolari li għalinna xi ħaġa, bqajt niftakar għal-omri u nsemmija għax jiena mmur ħafna ġo tfal tal-iskejjel nagħmel workshops. U dejjem insemmihom din. Kienu rina ritratt ta' xiena ta' tfal miżerabbli ġol missjoni. U ritratt li uża kienu tfal ta' Mparna. Kelli 12 dak iż-żmien. So inti meta tħares tgħid dak għandu qisu 12. U kien għandna ħarsu lejn ritratt. Kien għandna meta taraw ritratti bħal dawn, ħarsu lejn dak it-tifel li huwa ta' Mparek. Ħarsu sew lejh. U immaġinaw li qegħdin bil-kontra. Li inti qiegħed fir-ritratt. Niftakara perfetta. U li t-tifel qiegħed jara ritratt tiegħek. U kien jgħidilna, kien għalilna ma tkunux tixtiequ li dak it-tifel jiġi jgħinek naqra. Allora di beqgħet it-timbrata u għalhekk mortu għal dak is-suġġett ta' fejn titwilet illi din għandha inġorra ħafna f'qalbi jiena.
u niprofa naddi anka l-studenti meta mmur ġol iskejjel. Illi meta aħna naraw situazzjonijiet, per eżempju, is-Sirja, għaxħana forsi ġili nħobbu nsemmu faqar tal-Afrika, tad-dubbien u eċetera. Imma u faqar mod ieħor, is-Sirja kienu qegħdin sorti daw, tfal morru l-iskejjel, l-universitajiet, familji għandhom djar prudenti, sakemm one fine day sar deċiżjoni politika u mura s-Sirja daħna. So, mux il-pajjiżi tal-Afrika biss jistgħu jkollhom il-problemi, so aħna ma għalhekk jiena ma nħodix for granted dil-biċċa tax-xogħol li jien għandi ta' kollu, u dik dejna ħafna wkoll biex inkun pożittiv ħafna fil-ħajja fihom dan. Għamilt ukoll l-ewwel referenza għajr li inti partat il-tur il-gratitudni tiegħek permezz tal-karità li hemm mixtutna għat li tħobb ta' dal il-messaġġ biex il-ġenituri irrabbu lil-uliedhom sew li jidher li saftitilu kienet ħaġa loġika spiex tħoss li il-prioritajiet inbidlu forsi? Ovvjament is-soċjetà nbidlet u żminijiet inbidlu wkoll. Qabel kienet taffordja li r-raġel joħroġ jaħdem u l-mara tibqa' d-dar. Kienet affordabbli finanzjarjament, bħala filosofija kienet tagħmel ħafna sens għax it-tfal għandhom il-guidance tagħhom all the way. Unfortunately, iż-żminijiet tal-lum jistgħu xi jagħmlu jew leha naqtriki. Ma mhux possibbli hu. Naqtriki. Però li jridu jagħmlu mbagħad il-ħin li għandhom flimkien dak mbagħad jiġi mill-parents għax kemm ħajamlu interessanti biex jikkomunikaw ma' tfal. Da mhux kemm it-tfal tgħidlu leħħ il-mobile il-mobile. Titoffrilu alternattiva xi hemm. Xi neħħ il-mobile, jekk neħħ il-mobile xi jiċċassa. So, inti tittibni relazzjoni ma' tfal tiegħek li fil-ftit ħin li hemm li sfortunatament maċem l-istess komunikazzjoni ta' ħin ta' qabel għas fil-ftit ħin li hemm ikun hemm build-up ta' relationship għax dik tgħin ħafna fil-futur mbagħad li inti tikkomunika sew ma' uliedek. Allura dak huwa. Kif taħseb li tissarraf dik? Li inti jkollok dik it-tip ta' komunikazzjoni ma' uliedek. F'uliedek kif tissarraf? Kif x'taħseb li tiżra fihom? ċertu kun tendenza li hawn nieqsa. Inħoss li għaw kuntentenza nieqsa u l-kuntentenza hija nieqsa xi kultant hija speċjalment mill-valuri. Il-valuri ma tantx għadhom jitgħallmu jiġu malmin daqshekk. U inti meta titgħallem il-valuri ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, il-kuxjenza tiegħek meta tnigżek u meta taf li titrjekti meta taf li tittoqgħod lura, meta tifhem. Iktar ma titgħallem bil-valuri iktar hemm ċans li jkun kuntent, so bniedem ikun kuntent. Ikun iktar fokus f'xogħlu, ikun iktar sensittiv, ikun iktar reali. U mhux qed jgħix f'xi dinja partikolar li forsi tkun tajba għal dak il-moment, imma by time tispiċċa. So il-valuri, speċjalment meta ngħidulhom rabbu li jitkom sew tkun qed tagħmlu l-missjoni sew. U kif irrabbu il-valuri. L-onestà hija l-isbaħ ħaġa. Ta' bil-ħaq men insejt nfakkar. Dan huwa l-mitt episodju. Dan huwa l-mitt episodju, boom. Ma nafx nagħmel dik. 100 times. Well done. Leġejna li ġiri kellna diskussjoni sieħa tal-min ħanġibu hekk għal-mitt episodju. U ddeċidejna li kellek tkun int. Għax ma nafx, dejjem sibtek bħala bniedem autentiku, sejna għent mux l-tqajna ħafna, l-tqajna jek in passing. Ftakar darba l-tqajna Earth Garden tard ħafna. Imma minn kelli jena kelli, għara minna, dik minn Londra ġit tarana. Merħa jizzu, rajt? Le, dejjem ħassejtek li bniedem autentiku, u għaparti li jinta autentiku konta nispiega l-sih bil-lum. U naħseb li kelli raġun. Inti bniedem li tħobb l-avventura, kolorit, tħobb l-sfumaturi kollha tal-ħajja, mill-ħajja tiegħek kaleidoskopju, tħobb affarijiet li huma lil minn xtutna, mużika, arti, eċetera, eċetera. U dik hija speċjal dispożizzjoni
ta' tfittxija. Imma fl-istess ħin mbagħad tinħass men li għandek xorta nkraċċ inti li l-eruq tiegħek li minkejja inti s-siġra tiegħek tipprova dejjem tilħaq is-sema u twarrad u tina l-frott u tkattar il-frott, l-eruq tiegħek xorta jinħassu li huma mitfunin fil-fond. Allura isu dan il-vjaġġ tiegħek jinħass sostenibbli u b'saħħtu. Umbagħad meta l-bieraħ bdejt tispjegali fuq il-ġenituri tiegħek għadt right 1+1. Insomma, ta' kollu biex ngħidlek li grazzi tal-li ġejt għal-met episodju, Ebru. Le, ringrazzjak tal-istedina. Ħost fortunat li bdejt insegwi il-programm from the early days. Fanera naf ġew xi nies u qalu li ġogax mistidnisina, kwettilhom ma jafux ħolqot ipaxpax mal. U qalu dak ħalli f'idejha, qalu dak kemm waħedhom jibdew jiġu l-affarijiet u vera ekku. Meta xi ħaġa tkun onesta, naħseb is-suġġett jiftaħ waħdu. Mawra sal-ħadnu ta' Derek mhux transazzjoni kif ġibu laħaq fejn apparti tinqeda b'lifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawwar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Dak iż-żmien il-bdiewa inkluż minn naħta missieri kienu jitolbu bil-karettun, naħta ħad-dingli, naħta tal-erja kollha tal-miżjieb u hekk. Jitolbu bil-karettun u ibieħu il-frott u l-ħxejjex tagħhom fil-pitkalija li kienet quddiem is-sirkin. Il-pitkalija hemm kienet. Fejn dak il-car park jiġifieri qed ngħidu. Eżatt. Dak milux ħafna li sar il-car park, li niftakru żrar, whatever. Niftakar kamra partikolari fil-car park ukoll li kienet parti mill-pitkalija dak iż-żmien li mbagħad wegħet. U s-sirkin jgħidu l-sirkin għax kien naqra ta' toqba. Ovvjament, ix-xieħ Mr. Martin kien kellu ideja ġenjali li jiftħilhom u jgħod jablilhom naqatih, sekemm min nies jistennew. Issa s-sirkin għax kienu kollu dawk iċriki li kienu jorbtu iż-żiemel miegħu biex iż-żiemel pass jibqa' fl-akwati. So l-oriġini tiegħu minn hemm beda kanu sempliċi basic jagħmel it-te, jagħmel it-te. U bad ħadu Martin trabba hemm tifel miegħu. Aħna kien parti mill-lamara tagħna l-ewwel television tal-kulur pereżempju semmejtlek hemmhekk kien, allura l-World Cup tal-1982 konna morru naraw għand is-sirkin. Is-sirkin hija parti mill-llum il-ġurnata qiegħed għand Kenneth u Alla jbierek għax żammu bl-istess vibe u bl-istess suċċess li minn dejjem kienu. Parti mill-kultura tagħna Rabatina ħobb imur. Għalfejn hu daqshekk popolari. Taħseb għax pastizzeriji kien hawn. Għandu location tajba ħafna u jisu drawa. Tlajt ir-Rabat ħammur sant is-sirkin. Isa għax għaw options u għaw wieħed, imma isa drawa. Li jekk tlajt sar-Rabat inti tmur sant is-sirkin. Parti mill-esperjenza rabtija. Issa r-Rabat u dawn inħobb inżurhom u parti mill-ispirazzjoni tiegħi. Hemm ħafna areas bħal ċertu villaġġi oħrajn ta' dawn il-ħwienet ta' teh. U jiena nħobbhom immensament għax fihom jintafgħu il-maġġoranza ġeneralment dejjem irġiel tkun. Irġiel ta' storja kbira. Illi dawn għandhom il-ħin jitkellmu, għandhom il-ħin u għandhom xi jirrakkontaw. U għandhom xi jirrakkontaw affarijiet tal-idejn, ta' kreazzjoni, ta' kreattività, ta' kif mixxejn kienu jikkreaw xi ħaġa the way they used to survive. So għadni sal-ġurnata tal-lum, nfittixhom, sfortunatament qed joqsu dawn il-ħwienet, però għadni sal-ġurnata tal-lum nfittixhom imur nieħu bela tiegħu u nsib naqra ħin nitkellem mal-anzjani u niftħu suġġett and it's beautiful. F'kullura spiex għamilnom da. U ħut minnu għat jimmodernizzaw ftit, per eżempju għana l-mosta kellna fil-pjazza kellna xufi. Classic. Classic. Għadu sal-lum naħseb, ili ma ngħaddi imma ħobza minn għanti xufi. His own way ma għadu ekku. Ma tista' tfalli qatt. Umbagħad iktar il-fuq kien hemm il-big shot. Taf il-big shot? Il-big shot top kien. U l-big shot kien
Għal min kien kon ħugos nitlemmek għax qisu kien it-teżor li taqdefna għali għax titlattela. Allora n-nies kienu tan-naħat isfel tal-raħal kienu jaqtawna qalbu mitla għant il-Big Shot. Allora jien kont immur għant il-Big Shot. U ovvjament dawk il-kaloriji li ħlejt nġibhom lura baxar darbiet biex. U batem il-mekek. Il-mekek tal-balal. U kol għandu spiex ta' Għadu jeżisti. Żgur li għadu jeżisti. Feja, ma dak mux il-naħat tal-mostet. Il-balal li ta' San Ġwan. Mek fej għanna rehearsal rooms tagħna. Fej rehearsaw. Aħna u l-lakiex dik waħda mill-problemi li teżisti għaw Malta. L-artist għandu diffikultajiet enormi kif ħajjeżerċi tal-arti tiegħu u fejn ħajesprimija. F'liema sens. Il-rehearsal spaces huma limitatissimi l-lum ġwada. Ma qabel fl-antik konna nsibu xi garax fl-imwarrab. Imma l-lum il-bini ta' għandi kollu ġoġuġin. L-lum għasadik tisma' b'garax imwarrab. So l-uniku postijiet li fadra rehearsals hemm Birkir Kara li huwa fih challenges tiegħu taħt l-art u xnaf jiena bla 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 ma nafx għadx. Ija, fej sparaw fuq dak l-afukat, le? Proset, għalik. Ir-rampol. Kellna garaxxiet. U aħna limestone kick, il-tribali hemm bdejna, isfel net. U batem il-marsa, di kulħadd jaflu kol id-diffikultajiet li fih. Però mbagħad aħna fortunati hemm dil-erja partikolari viċin il-Mekkek illi għalin qasmix edha taħt l-art, edha. Bidja fuq żewġ solari, isa. Daqsek. Għandek it-tiqa, tista' tidħol l-arja, m'hemmx problemi ta' sound, eccetera. Fehmtek hemm xi ħaj taħdar. Dik il-green room dik. Taf li qed ngħidlek. Ejja mela. Fejn kien idoq iż-żgħir, kien idoq il-luk, kont indoq hemmhekk. Daqsek, hemm ħafna bands ġifieri. Anke intom naħseb kontu fil-green room at some point. Aħna naħseb Antwan kien. Antwan l-ewwel darba li beda hemmhekk. Aħna jien kont f'kamra oħra metkelli proġett ieħor, però hija problema. Konna nkamorna tkellimna mal-Ministru tal-Kultura fuqha, speċjalment għall-ġenerazzjoni li ġejja għax il-gvern kellu pjanijiet. U kellu pjanijiet fuq il-karta kienu jidru sbieħ. Kienu ħajjetu ħsib kemm il-karnival u kemm l-artisti fejn kienu ħajamlulhom ħabb. U kemm hija xi ħaġa importanti li ssir din għax artist diġà għandu challenges fejn ħajdoq. Aħna fi żmienna tejn god meta konna għaddej mhux tribali qed nitkellmu bands ta' qabel. Kien hawn postijiet fejn iddoq Dieli, Harley Quinn, Rock Cafe, BJs. Kollha postijiet li l-artist jista' jesprimi lilu nnifsu. Illum sfortunatament ftit għal-fadal. So l-artist tara x'battikata li jgħaddi minnu l-ewwel qed irid jara fejn ħajsib rehearsal room biex jirrehearsja. Mbagħad irid jara fejn. So hija xi ħaġa li il-kultura dejjem kienet mhux third division ta' relegata. Lejwa. U hija sfortuna mbagħad jużaw l-artist fejn ukoll bżonn jiġi użat fuq il-power. Ma jdomx li kien idea is-sagrifiċċju li jgħaddi minnu l-artist. Jiena niftakar żminijiet John hawnhekk xtaqt insemmi il-Howard Keat. Għax naħseb Howard Keat kien qajjem tsunami fuq għal-biċċa tax-xogħol. Jiena niftakar żminijiet fejn konna mmorru ħandoqqu. Nitolbuhom stage 6x4, kun miftijem qabel, u tmorru ssib stage 5x3. U l-għura taf xi jgħidlek mhux tiddeffes naqra u ddeffes naqra. Sound tal-biża'. Stage sejjer hekk. U niftakar Howard fin-90s kien ħareġ jiċċellinġja l-kulħadd, il-kulħadd kien ħareġ jiċċellinġja. L-affarijiet għandhom ikunu kif jixraqlu l-artist. U llum minkejja li wow, it's a blessing għax il-productions Maltin illum saru tal-bliħ, sound, stage, dawl, eċetera. Dawn ma ġewx mixi. Nemmen li ġew mill-effort kbir li kien għamel Howard dak iż-żmien li kien iġġielet tista' tgħid mas-suppliers kollha, ħadd ma kien jistalih, però kien dejjem jaqbeż għall-artist u bil-mod il-mod. U mbagħad bdew jitranġaw l-affarijiet. U llum jiena fi żmien konna naraw productions tar-Rai u ta' Kanale 5 fuq television konna ngħidu wow, dawn aħna qatt ma nistgħu nagħmlu bħalhom. Llum bil-visuals li hawn, bil-stages li hawn, eċetera, hawn productions bija. So l-artist għall-inqas l-affarijiet li joffrulu huma tajbin.
Però still għadu konsidrat anka fejn jidħlu fis, pereżempju bħalissa tnaffaċċjaw challenge kbira. Mill-COVID l-ewnet il-COVID affettwatna l-artisti. Kif affettwatna bħalma affettwat il-kulħadd, però affettwatna aħna ridna nibqgħu nirrehearsjaw. U kemm ħaddum tirrehearsja għal-ħajt? Tibda tolli leħnek, tibda s-sabbat naqra l-bieb, tibda tiġi naqra funny. Kemm ħaddum tmur rehearsals għal-ħajt. Meta ġejna lura, u ġejna biex nerġgħu morru fuq l-stage, l-affarijiet kollox għolew, kollox biex torganizza, kollox. U għola, mhux biċċa, ponta, għola, wow. Imma l-fi tal-artist beqgħet l-istess, anzi pjuttost kważi ġebdu l-ek naqra. Ġebdu nistijan ta' sound ridintu qed tiddawlik. And it's sad. Għax daw jaħsbu li dak li kun jitla fuq l-stage u mhux hija ħabba tnejn. Jimma sibx l-interament huwa hekk. Ġiri ħares lura kont nitla fuq ħafna kemm il-darba tlet fuq il-palk, kemm il-darba kelli bands, kemm il-darba konna nirrehearsjaw, konna akkaniti, konna naħdu pjaċir enormi, ġiri uħud mill-isbaħ momenti ta' ħajti fil-garax tanna xar, per eżempju, meta tiskopri għadajek dal-korus, stija il-naġbazzer ġadoq. U tuħu dak il-pjaċir, u mbatt titla fuq palk, u tara li għet jaħdem, kollok dal-konnessjoni mal-udjenza. U inti il-valuta tijak, dak li tik il-pjaċir, mux il-flus li ħajtik fl-ħar tal-lejl, imma il-fat li inti kellek xi ħaġa fl-istonku, rnexxielek flimkien ma' sħabek, tinterpretaw dak li inti kont qed tifhem b'mod intuittiv, toħolquha f'biċċa mużika, mbagħad torganizzaw u għamilta. U dik fiha nfisha għalik huwa l-ikbar ċekk. Però hemm mbagħad il-problema li aħna ngħixu f'dinja u inti l-garaxx titħallsu dawl ma titħallsu jekk min naf marretlek l-isner tixtriha, eċetera, eċetera. Però jiena li meta ħares lura nintebaħ li meta konna ninteraġixxu ma' daw in-nies mhux kollha, ġifieri kien hemm min kellu ver pereżempju li ftakar ħansemmih forsi jismana, kien hemm Chris tar-Rookies pereżempju. Chris tar-Rookies niftakar dak aħna konna morra hemmhekk konna nagħmlu jam sessions daw il-freestyles kull nhar ta' ħamis u hekk. U darba smatlu għandi bżonn dak iż-żmien kienu flus bro, xi mitlira biex nagħmel album xi ħaġa kienet. Xi mitlira biex nipprintjaha aħna kellna computer tagħna u konna nġaħxu għamna. Kemm bżonn 200 lira, tawli 100 tawli d-Dark Dog. ċempilt il-Chris, għatlu ma fejn ġib 100 lira u hekk. Għalli ħanaħsibha ftit. U sal il-Rookies ma kienx xi bar li kien jagħmel xabba flus. Għalli taf xiex bro, għalli dejjem narak tistinka u hekk u vera ġib bażu hekk għalli għal-jum. U qabotu tagħhom li hu. Talġen. Iġifieri kien hemm min, però kien hemm min ukoll. Kien hemm min ukoll. Juhu vantaġġ. Juhu vantaġġ. Semmejt il-Rookies, jiena niftakar ta' qabel Chris. U nistien sejmilhom minnaw il-Paul u l-Lewis tar-Rookies. Ma niftakarhom fi. Meta tribali bdejna fil-bidu, qed ngħidu fil-bidu net li konna nkunu jamming full power u qas nafu x'il-listina ħajġi bla bla. Jien kien kelli minn dejjem il-koncept illi min ħajjiġi għax-show irid intih esperjenza. Mhux jiġi għax-show biss. Jiena minn dejjem hekk kienet il-figurattiva tiegħi. Ġifieri bniedem mhux ġie ra l-konċertu tal-lem. Per eżempju, il-post minn dejjem kont nara kif ħalli vintan żejn u kelli ħafna affarijiet mill-Indja u x'nafjien li kont ġib. U niftakar meta kont imur fuqhom Paul u Lewis, kienu jgħidu li l-post tagħkom għamlu li tridu, kollu tagħkom. U għandi rispett kbir lejhom għax nemmen li ħadd biċir li semmejthom għax jiena ħafna ma niftakar fihom. Kienu parti importanti mill-bidu tal-ġerni mużikali iva, ġifieri hawn minnu ġenwin. Però still nemmen li għadha teżisti sal-ġurnata tal-lum li jekk kulħadd ħajol li biċċa eċetera, l-aħħar li ħajġi konsidrat huwa l-artist u hija sfortuna. Għax l-artist f'moħħu kif qed ngħidu jkun ġad tħallas f'moħħu jkun ġad tħallas mill-pjaċir tal-espressjoni nfisha u ma dak huwa żball. U forsi l-artist li għandu bżonn li jkun hemm xi ħadd f'parti minn dik il-komunità ta' artisti minn dik il-band, il-manager li moħħu jkun isma' ma dil-ħaġa li nagħmluha sostenibbli, li nagħmluha fit-tul. Għandna bżonn nġibu garaxxi kbar. Mela ismani, jaqbilna nibdew niċċarġjaw, ħalli dil-ħaġa nagħmluha sostenibbli u niċċarġjaw sew kif suppost. Jien ftakar ħafna istanzi fejn kont indoqqu x'imkien. Ġibna 200-300 ruħ, tas-sound tħallas, tad-dawl tħallas, il-barmens ovvjament tħallsu kollha, tal-post tħallsu kollha, taf ma tħallas?
Tibqa' tittewweb inti. Eżatt. Insomma. Still, din hija interessanti. Still ikollok dak is-sodisfazzjon partikolari kif edna, però li qed ninnota, ovvjament iż-żminijiet inbidlu naqra llum il-ġurnata fis-sens il-mużiċisti tal-lum għandhom naqra iktar knowledge. Qabel aħna ma tantx kien hawn min jiftħilna widnejna kif kien jieħdu ħsieb lilna nfusna kif aħna l-importanti li nagħmlu l-kunċert ħanna ħudej li għandna illum inħoss li l-mużiċist tal-lum hija importanti, l-artist l-lum irid jieħu ħsieb lilu nnifsu wkoll. Għax it is the only way to survive. U it would be great kieku artist kapaċi jimmaneġġja lilu nnifsu għax daqskemm jaf l-artist, saċ irid, naħseb ħadd ma jkun jaf. Ovvjament irid isib il-ħin għalija, mbagħad ukoll, għax toħodlok ħafna ħin, research, kuntatti l Però kompert ma kif trabbejna aħna. Intom għandkom manager? Mela minna żmien kellna, ara l-ewwel manager tagħna Kien rajt fuq il-wara ta' ktib ħanajdlek. That was amazing. Steve Brown, ex-manager ta' Sir Elton John, korrett? Jiena nemmen ħafna fl-enerġija tal-univers u nemmen li tribali l-enerġija tal-univers kienet ħafna imdawra magħha. U waħda minnhom kienet appunt apparti li jiena kelli l-fortuna li ta' Antoine li bħalmet bniedem fenomenali. U 20 sena naħdmu fl-imkien u qatt ma kellna friction u għandna professional relationship u a very big friendship. L-affarijiet li ġew fi tribali l-univers jisom ridhom. U għed minnhom kien Steve Brown. Għax il-ħaġa hija din meta tribali bdejna jiena Antoine bdejna naraw għalija qed tiġi naqra nice fil-qalb. Antoine twebbel biex nirrekordjaw album. U jiena kien għadni ġej mill-istorja tal-Limestone Kick. U Limestone Kick mux tal-li maqlajx flus, tal-li meta spiċċat il-band, spiċċat €1000 dejn. Jena, mux jena, bis il-membri kolla. Bejnietkom. Le, each. Għana dak żmien konna investejna. Apparat, samplers, recordings, ġifiri konna investu. So, spiċċat €1000 dejn. Allora meta Antoine semmi li għana għamlu album, għetlu insa. Għetlu jina għadniħireġ minn battikata tal-Limestone Kick, għetlu spiċċajt bid-dejn, għetlu ħarġat għal-fora, għetlu zgur li le. Għalli ma għetlu tuħan. In the meantime konna laki, għana tribali fil-bidu kena connection sabiħa għada ma għawdex. Sabiħa ħafna. Meta skoprina dan, il-ġembi. Konna nitilu għal-tlanċin, jew juġu għalina bid-dajsa. Joħduna ġo postijiet tal-bliħ, erien, ħdejn il-bahar, u konna namlu lejn sħiħ għaddejjin tal-ġen. Fire, imbit, naqra marwana sabiħa, xebba mużika mill-qalb, u konna nieħdu bas tal-ġen, bis-sempliċità tagħhom. U allura bnejna jisu fanbase. Kien hemm persuna partikolari li di kienet in-neni ta' Steve Brown. Kien toħodlu ħsieb it-tfal. Mela Steve Brown pratikament kien il-manager ta' Elton John fil-peak tiegħu. Unpaġġi il-manager ta' Bill Connolly, kommedjant. Bill Connolly. Bill Connolly għax. Billy Connolly kien l-eroj tiegħek. Vera, jgħix għawdex. Madux naħseb. Jow, naf li kellu l-Parkinson's, naf li kellu kien marit minn għalija l-leukemia. Wara Elton John kien il-manager tiegħu, Steve. U Steve sab li gożu jisset Tex Haven, kompert ma fej kien jiex l-Ingilterra, allora GH għawdex. U din Loretta, kien jisemma din it-tfajla li kienet in-neni ta' tfal tiegħu, kienet ilha tgħidilna tuni sidiħan tijilu da jħobb da Elton John, u għanna u s-sanara u ma tafx inti jisek għas tibda t-realizza x-saxħa għandu da raġel. U tiffittana, u konna tajnija Never Give Up, waħda mill-iktar tunes popolari li għanna. U da semaħħa u għaxbitu. Laqqana d-dar tiegħu, morna ġemjajna id-dar tiegħu, u ta' deċida li jkun il-manager tagħna. U kif huwa super fair magħna, da ma kellu ebda intenzjoni li jaqla l-flus minn fuqna, dara l-entużjażmu tagħna, u ta' deċida li ħalsilna l-album u aħna ħalsuh lura mill-beħ tal-album, which was amazing. Ġifieri ħan nagħmlu kunċert u ma jieħu xejn mill-kunċert. Jieħu biss mis-sales tal-album u terġa' biċċa mis-sales tal-album. Mhux ħajjoħdin hekk beħin 10 CDs ħajjoħdin il-flus tal-10 kollha, nofshom joħodhom il-flus tal-kunċert fidejna, fidar ritjejna, literalment. U kien hemm limitu ta' kemm kien ħajjoħdilkom flus? Nirritornaw lura il-flus li konna ħallasna.
Ġviri, datakom l-om minnar interessi pratikament. He wanted to help us out. Ral, kienu hopp is-sitar, ħafna, ma stax jibaġna kif Malta għaw deċaw xaħti doq is-sitar. And so for him, it was something amazing, attracting, id-diġridu kienu hobbu, il-gustana, għadna fuq tana, life, għadna friski, kullħat, eccetera. So, ral, u fil-fat għalina, I'm gonna make you a deal to help you move on. So, id-deal da kien, li u jtina l-flus, u għanna bil-mod, bis-saxħa tiegħu għamilna l-album. Kieku ma kienx jemmu, ma nasibx li konna fi stadju, album jiġi jiswa l-flus, thousands. Il-membri li kienem fil-band bija inklużi, għadni ġej mill-Indja, broke, ħassa. Ma kellniex flus biex ħalsuħ, so li kieku ma kienxu, ma nafx kienx. Ma għajdaw il-flus, kienu kol jgħati xi xorta ta' sostenni, or kien ikun studio, kien jiġi jarakom id-doqqu. Mela, xumbat li ġara għada, u xtaq jitfa l-influenzi tiegħu, illi kienu naqra traditional. U xtaq li s-sound tal-band ikun naqra iktar xanti, iktar relaxed, sort of. Dak kien il-vibe tiegħu. Għana minna ħatana konna ħassejna, bis-sitar player dak iż-żmien il-bravu Joe Sapi, li għanna peress li ma twilidniex l-Indja, ma għandniex il-kultura tal-qatt ma nistgħu ndoqqu s-sitar bħall-Indjani, never. Allura xtaqna ħna li nesperimentaw bħala sound, u mhux just di traditional sitar only, xtaqna esperimentaw effects u affarijiet hekk, etc. So u prova jitfa l-input mużikali tiegħu, però aħna fis-sesħin we knew where we wanted to take this direction. U kif kienet impatta il-relazzjoni tagħkom? Il-fatt li hu qed joffri l-ideat intom qed tgħidu le, da ovvjament mhux ana ma daw qatlu żokortu fil-mużika ġifieri da. Le, żgur. Però aħna mill-banda l-oħra we believed in our sound, kellna direzzjoni konna konvinti, u one fine day we shook hands, ġifieri u aċċetta, ħallina fil-libertà tagħna. So wara ċertu żmien li għamil jimmaniġjana wejn, eċetera, meta u ħass li aħna id-direzzjoni tagħna mużikali ħatmur x'imkien li forsi ma kienx ix-xewqa tiegħu, ħadna bidej xulxin, kienet fadal 5,000 ġintuh, ħafirhomna. Ħafirhom, Yeah, he was a great guy. God bless him. L-lum ġurnata ħallina sfortunatament. Imma ħafirhomna, għas biss għalenna, għas biss good luck to you, tidru li tafu x'intom tagħmlu, ma tħobs bżon li bħala manager, eccetera, ma keep going, bla bla bla, u ħallina fil-libertà tagħna. Wara dak kellna lil Howard Keat bħala manager għal ċertu snin ukoll, però mbagħad wasalna f'ċertu żmien illi ħassejna li jkun aħjar li nimmaneġjaw lilna nfusna, u l-raġuni hija li llum hawn mezzi, l-internet fetaħ ħafna mezzi ta' kif isiru l-affarijiet. U għal dal-aħħar snin nimmaneġjaw lilna nfusna. U anke forsi jiena naraw kol kwestjoni ta' bandwidth, fis-sens li probabbli nasumi fejn jiena żbaljata li leda promoxek. Imma jiena qed naħseb li forsi kien hemm żmien fejn kontu wkoll qed titfgħu ħafna iktar attenzjoni fuq l-identità mużikali tagħkom qed tiskopruha. Jgħaddi żmien fejn inti tibda qed tinteraġixxu bejnkom bħala band, qed tħallu il-mużika tek u mbagħad terġgħu tmorru għaliha u tiskopru maħna minn aħna x'in l-identità tagħna. U naħseb llum il-ġurnata dawn is-snin kollha warajkom b'din l-attenzjoni kollha li inti evidentament bniedem li kapaċi ħafna tkun iffukat. Nista' nimmaġina li dik fir-rehearsal room tikkontribwija vantaġġ enormi. Allura naħseb li mbagħad isu wara ċertu żmien mbagħad ishom sibtuha l-identità tagħkom u ftit minn dik l-enerġija li qabel kienet kontu qed tużawha biex tfittxu dawn l-affarijiet artistikament, issa tistgħu tużawha wkoll biex iġġestixxu il-band mill-lat finanzjarju, ekonomiku, tippjanaw it-tours, tippjanaw fejn ħaddoqqu, eċetera, eċetera. Ma nafx li korrett. Yes, Sara, bħala band, aħna bħala band qegħdin sitta. Issa din ovvjament tirrikjedi ċertu maturità fiha, u ta' tifhimni għax inti. Band iċ-challenge tagħha li għandek membri differenti. So karattri differenti u ġej minn ambjenti differenti. U meta ltqajna għar-rehearsal, kulħadd ġej minn ġurnata partikolari. Min ġej minn xogħol partikolari, min ġej minn ċertu issues partikolari. So ltqajna fil-kamra u iċ-challenge li fiha hija li we have to create. M'għandniex template
and we follow the template. All right, once li nkitbu songs, but we rehearse the songs. Pero rrid ikun hemm ċertu feel fil-ħaġa, rrid ikun hemm ċertu feel. Issa, il-challenge ta' band hija l-approach, f'liema sens. Xi ħadd irid jillidja. Xi ħadd f'band irid imexxi lil-band. Issa, imexxi mhux għax għandu xi kapaċiti, imma għax għandu l-kapaċitajiet li jmexxi. U l-membri tal-band iridu jifhmu illi da mhux għax da f'daqqa waħda sar xi king or whatever, ma xi ħadd irid imexxi. So, irid ikun hemm understanding minn naħa tal-band. U this takes time. Jiena kont ma' ħafna bands, ġliet right, this beat right, symbols jolew right. Ġifieri it takes time biex tidra. Imma inti tittieħu l-affarijiet li jsiru fil-kamra bl-element professjonali, mhux personali. Jiena Howard kien għallimni xi ħaġa fl-antik, ħdimt ħafna ma' Howard, li bqajt inżomma u ngħidha ħafna l-membri. Qabel nibdew ir-rehearsal, inti John u jien Peter Paul. U dak ċikku u dak Peppi. U nintan u njettu bazz u whatever. Once li inti qabbat lemp u bdejna nkantaw, hemmhekk ilbisna kappell. U hemmhekk inti ġejt is-singer. U jiena ġejt id-drummer, u dak ġil kitarist, u dak ġil il-bassist. Ma dekx John. So jiena meta ħan indirizzak, mhux ħan indirizzak għax John għandi xi ħaġa għalik, ma jiena bħala artist qed inħoss li inti fl-arti tiegħek għandek bżonn tirranġa xi ħaġa. Għandi bżonn faħrek fuq xi ħaġa, però qed nitkellmu on a professional level, and this is very sensitive. Għax ħadd ma jieħu pjaċir li xi ħadd imur fuq u jgħidlu ma dak id-drum roll tagħmlux ta' hemmhekk żommu straight il-beat jew hemmhekk tagħmel solo one note. ħadd ma jieħu pjaċir. Però li tkun hemm a very mature understanding li kull ma qed isir b'sens ta' responsabilità u mhux għax whatever wieħed jaħseb li u qed isur for the good of the song. You work for the good of the song. So by time tallimna li aħna nieħdu ħsieb lilna nfusna. Jkun hemm min imexxi, jorganizza rehearsals, jippjana rehearsals ma' qabel, u jkun hemm min imexxi l-aspett finanzjarju, jkun hemm min imexxi. Intom hekk titqasmu ġifieri għandkom ruoli differenti. Kulħadd għandu l-forte tiegħu li toħroġu naqra b'mod naturali, kollha fihom is-sakrifiċċji tagħhom, let's face it. Tkun leader ta' band, dak li tippuxxi għall-band, fiha ċertu responsabilità, fiha ċertu ħsieb. U xi kultant fiha l-pis tagħha wkoll. Għax inti once li jisek il-band tkun aċċettat li dak li kun dik ir-rol, u mbagħad irid jiġi bl-idejat, irid jiġi bil-programm, so ir-rol irid. So kulħadd skont il-forte ta' dak li jkun. I mean xi ħadd mill-band mhux ħadd xi ħaġa li ma jinteressax li jagħmelha għax ovvjament kulħadd jaħdem artistikament. Inti x'irwol għandek inti li qed timbotta li qed tmexxi. Ma żiltux jiena. Ma żiltux jiena u fil-passat kont f'bands li kont pass lura u tallimt ħafna ma minn dawk li kienu jillidjaw. Per esempio Limestone Kick, nerġa' nsemmi Howard kien li jillidja, u tallimt ħafna minn għandu ta' kif tippreżenta ruħek, ta' kif forsi affarijiet napproachhom differenti minn kif jekk kien japproachu għax tallimt forsi l-approach kif kellu jkun differenti. So awtomatikament spiċċajt nieħu ħsieb għas nissejħa leader, nieħu ħsieb il-band għax awtomatikament ġiet fuqi. Ovvjament fija l-istress tagħha wkoll, però nsib kooperazzjoni totali minn naħa tal-band members fejn jidħlu ċertu affarijiet li nissuġġerixxi. Però mbagħad open jiena u forsi għax maturajt or whatever jew għax tikber. Naċċetta immensament jekk ikun qed xi paprata u xi ħadd proves me wrong or whatever, l-istina ċetta l-istina kellek raġun men far out. Ma konċek? Għal-bidu ma tafx inti sakemm tifmu naqra dar wall, eccetera, jisek twebbes naqra rasek, għax inti jekk ħad tissuġġerixxi ħaġa, tkun konvint b'dak li qed tissuġġerixxi. U meta ħadd jissuġġerixxi ħaġa totalment bil-kontra, l-ewwel ikollok reżistenza. Anke fit-tirbali kienet tiġilek di? Ejja, it's human. Però l-lum il-ġurnata sirt mhux il-lum il-ġurnata, ta' mbagħad by time bdejt nirrealizza li jekk inti ħad tgħidli xi ħaġa, inti qed tgħidili b'raġuni għax qed tħossha. Inti qed tgħidili biex timpika miegħi f'ġieħ kemm hemm. Yes, mela. Pause vera importanti għax għek jistat nitlu jisu fil-clash tal-egos kif taħżel in-nies ta' madwar, għax kultant ikun hemm. Jiena nsib li ġieli kont f'sitwazzjonijiet fej min kienet jagħti il-kritika ma kienx qed jagħti il-kritika għax ġenwinament xtaq
li l-proġett jasal ximkien, imma tkun qed jidħol f'din l-ostrad aħna dik measuring contest taf kif power play ħanur il-ġon kemm tiegħi kbir iktar minn tiegħu u għallimnieħri ovvjament qed ngħid li din waħdejjem. Allah jbirku. Thank you, Peter. Ġib l-istretta fuq għadi. Isma, għalem xil-Klara. Klara. Inti tidbirra kif qiegħed? Stretta t-interessani għax hija locally produced, toġobni bħala Toma, so definitely. Il-Klara ġili toqta tagħhom? Pero naħseb ħamur għal-stretta. Stretta. Sirt naf bija ngħidlek il-verità, illum però kemm ilha teżisti? L-istretta? Le. Il-Klara. Reċenti, le? Il-Klara hija pjuttost reċenti. Reċenti. Hija ilha xi madwar isu sena. Għax l-istretta l-nafja, u toġobni bħala però. L-istretta żgur għara. Pre-Covid, 2018-2019 ximkien hemmhekk min jagħmilha insomma John Borsch Barte. Min tagħna bro. Tipo kif inti fuq il-mużika fuq il-podcast. Passion. Ħajtu jara minn fejn ħajġib l-ilma mill-lim ġibjun taħt l-muntanja jekk ġifieri jgħidlek il-passatemp tiegħu. L-imxajr ħajġibu d-distillerija, mbagħad imma jgħid dal-vat u mhux dal-vat. Ġifieri għandu passjoni enormi. No, sibi. Lena, sebdik tiegħek. Uxek. Le, dik tiegħi. Mela rajta ħażin. Cheers. Anka koncept artistiku. That's nice. Daw mislufa. Dak l-istil tal-arti mislufa nara. Kien hemm dal-artist Franċiż Pariġin jismu Lautrec. Bravo. Li kien jagħmel msejt li m'epoka Lautrec. Kien jagħmel insomma ħafna minn daw il-barijiet Pariġini, kien jagħmelhom il-poster, mhux il-posters, isu it-tabella bl-stained glass u hekk. U isu għamlu verżjoni Maltija ta' dak il-konċett. Ma nafx nispellijata Lautrec kinsa ġifieri. Lautrec Paris naħseb l-u-tħ kolli naqta r-ek. Ma nafx hemm xi ħaġa ta' Lautrec. Le, mhux Lustek, taġġilx. Mhux Lutek, Lautrec. Dej, intajbok tibta. Ma nafx nispellija mela. Għandek. Le, fis-sens ktibta l-erja. Ma jfissirx. Ma ġija rabibu. Minnek. Minna l-koll. Mela, isma blu, l-ewwel mistoqsija, ma tlaqna l-ura għal dil-idea ta' li taċċetta l-kritika. Hija komplessa ħafna, partikolarment meta jkollok l-status tal-leader. Għax jitlu ħafna, jitlu ħafna isu dimensjoniet konfliġġenti għal kull komunikazzjoni ta' dik ix-xorta. Wan għandek minn vera jixtieqlek il-ġid. Li vera jixtieq li l-proġett jimxi l-qoddim u vera inti qed paprata u vera jeħtieġ li tiġi kritikak dwarha ħalli l-proġett imur aħjar. Inti speċa inkwadrajta do what's best for the song. Però mbagħad ħajti l-esperjenzi tiegħi u rewni wkoll li jkun hemm min mhux hekk ikun irid imma jkun irid jimminak għax l-irwol tiegħek bħala mexxej kun turta forsi jkun ħossli suppostu l-mexxej u dik tagħmel is-sitwazzjoni tossika ħafna. Min-naħa tiegħi meta kont iżgħar partikolarment kelli l-ego. Allura jekk jiena l-istatus tiegħi f'din il-ġerarkija ta' hekk huwa mexxej u inti kritikajtni pubblikament, inti qed tistaqsi jekk f'moħħi dak iż-żmien konna impliċitament inti qed tistaqsi jekk jinħaqnix li nkun fil-quċċata ta' dik il-ġerarkija. U allura kienet minn hemmhekk jimtu daw il-konflitti u aktar minn hekk inħoss li inti meta tipproponi ċertu idejat artistiċi l-eqreb ħaġa għalli tipproponi idea artistika li tkun qalbek i li nurik il-pesisa li inti tinza. U jekk jiena nurik il-pesisa u tajli stja ma kera dik il-pesisa żbien. Ovvjament għana għalija. Sakemm nintebaħ li jew nitgħallem li niddivorzja l-idea mill-bniedem, mill-identità tiegħi. Ma nafx daw il-konflitti kollha jgħaddux minn moħħok. Mela,
Jew għaddewx. L-ego, unfortunately, hija sfortuna għall-artist u jiddispjaċini li l-tqajt ma' artisti bravi li sfortunatament l-ego tagħhom ma waslithomx fil-bravezza li kellhom l-arti tagħhom. U piti. Għax l-artist bravu kemm hu bravu, jekk irid jaħdem man-nies, ovvjament irid iġib ruħu tajjeb man-nies għax jiena llum ġurnata tallimt. Nippreferi jkolli artist 90% bravu imma għandu karattru li taħdem miegħu, milli jkolli artist 100% bravu imma għandu l-ego tiegħu whatever għax it's not a working relationship. So hija pity li ċertu artisti minħabba l-ego tagħhom m'għandhomx l-opportunità li ħaqhom. Issa, it is a long process. Iż-żmien għallimni inni minn kelli 16 sena indoq ma' bands. So it's a long journey u daqqejt ma' ħafna sitwazzjonijiet u f'ħafna ambjenti differenti. Dal-aħħar snin illi nifhimha għax let's face it, ġolu din interessanti. Aħna l-artisti, mużiċisti, whatever, ma tmurx imkienu titgħallem kif iġib ruħek ta' artist, kif tifhem id-dinja tal-arti leha. Inti tkun kreattiv u tibda l-ġerni tiegħek. M'hemm imkien min jigwidak ta' inti kif għandek tirreact f'ċertu sitwazzjoni. So it's a learning progress. Social skills bħala mużiċist ħadd ma jgħidlek. U ftit jistgħu jippreparaw għax il-mami ma tistax tipprepara għalihom taf kif artist ieħor ovvjament ikun jista' jgwidak. Mentor ieħor. Eżatt. Għax hu jaf inti l-ġerni minn fejn tkun ħatgħaddi. So u jispjegalek u qed ikellmek b'esperjenza u b'maturità. Illum ma kien hemm żminijiet fejn kont nirrabja u kien hemm żminijiet ma niddejjax ngħidhom għax hija realtà ta' ħajja kien hemm żminijiet fil-bidu ta' tribali fejn forsi kont naqa' strett ħafna fil-vision li kelli. Sakemm ma bdewx jiġbduli l-attenzjoni u jiena bdejt nifhem li daw qed jiġbduli l-attenzjoni għal xi ħaġa. Min kien jiġbidlek l-attenzjoni? Membri oħrajn tal-band li bdew jiġbdu l-attenzjoni li rrid intihom naqra iktar ċans. Għax forsi dak iż-żmien tant kelli picture chart, tant kelli vision jiena. U tant ovvjament you have to deliver. Għax ikun tant għandek targets, għandek deadlines, eċetera, eċetera, you have to deliver. Illi forsi ma kontx nagħti daqshekk spazju lil ċertu membri biex jesprimu lilhom infushom. Issa, ġieli kont nagħmilha għax forsi ċertu membri ma kellhomx daqshekk esperjenza, allura kont naf li dak li qed jissuġġerixxu l-end result tagħha ħajkun li jkun u probably mhux ħad tiġi magħżula. Però mbagħad tallimt li dak li jkun xorta qed tittieħ ċans. Ħantik eżempju banali. Jekk xi ħadd qed jissuġġerixxi li f'di track jitfa' flut. U jiena bl-esperjenza li għandi diġà naf li flut mhux ħajaħdem fuq għadin. Bl-esperjenza sort of. Qabel forsi kontx bum ma nara li flut ma jaħdimx ejja ħammexxu. Però mbagħad ovvjament frustraħ dak li jkun. Allura by time bdejt niskopri li aħjar ittieħ ċans il dak tgħidlu vera qed tisma' flut int, pruvaħ, ejja nippruvaw, ħalli naraw eċetera eċetera. U mbagħad nippruvawh. U ġieli ġeneralment jiġri li sni dak li kont ħsibt qabel jiġri mal-inqas qed ittieħ ċans il dak li jkun. U forsi d-darba ta' wara jaħsebha biktar maturità. X'għandu jgħid, imma tittihom, tittat. So by time tallimt li m'għandix imma tittati ċans. Għal dik ħaġa jiena nħobb naħdem f'bands bil-battikati kollha li fihom. Min aħna tribali jiena one biss bqajna mill-oriġinali nbidlu ħafna band members. U meta jitlaq band member, it is sad. Għax aħna ma' band member tibni relazzjoni, tibni familja, tibni eċetera eċetera. So meta jitlaqlek band member, l-ewwel tħoss in-nuqqas tal-individu. U barra minn hekk titarek fassib replacement. Dan altru jitlaqlek drummer, jitlaqlek bass, jitlaqlek whatever, u altru jitlaqlek sitar player, jew didgeridoo player, li m'intix ħassib anywhere. So it was always a challenge fi għad il-biġa tax-xogħol. Però dejjem mbagħad tallimt li tittati l-ispazju dak li jkun, u mbagħad dejjem tiddeċidi għax ovvjament għandek it-time frames ukoll. Meta tikteb song u inti hemm xhur f'xi ħin tiddeċidi.
Għax ma tiddeċidix dil-imbirka song tista' tagħmel snin kbar. Tirraw was probably tfottija. Mbagħad tipprofa bil-għaw, tipprofa nem. So tkun realistiku bil-feel u bil-projections li kollok. Però it took me time. U l-lum ħosni vera komdu, kif għalda ħafna l-axħar snin, ħosni ħafna komdu bil-way kif naħdmu fl-imkien. Xtaqt forsi nsaqsik iktar fuq Ligo. Però minn dimensjoni oħra issa. Ovvijament, għax inti bnidem popolari, fuq il-palk protagonist, fuq il-palk għandek konfidenza tremenda. Kif tinnegozjaħ Ligo f'dak il-kuntest? Sempliċi ġun. Jiena ma nħoss illi ma nħossniex speċjali. Għax jiena nara kull bniedem huwa speċjali b'mod differenti. U dik napplika ħafna fija. Jiena forsi għax bit-toppu u bżaqq barra u b'naqat pinġija u naqbes fuq l-stage. Forsi nidħol popolari. Però jiena għalija bniedem li għandu professjoni oħrajn. Huma popolari, das kemm jiena popolari jiena. Jiena għalija l-ommijiet għalija għandihom importanza ta' ikbar artist. Bniedem li għandu professjoni u li għamilha b'onestà. Tgħidli fejn ħadmur ma realtà mekkanik. Bniedem li għandu għalija kulħadd aħna forsi għax nidru fuq il-palk. So jiena ma nħossniex li jiena ġast il-forte tiegħi hija l-mużika, tengod li rnexxi li b'xi mod jew nsiba, ma nafx fejn kont nispiċċa nkun onest. Imma ma jfissirx li jiena speċjali minn ħadd ieħor, jiena dik hija l-kapaċità tiegħi. Inti għandek il-kapaċità tiegħek, dak u nirrispetta l-kapaċitajiet differenti. Ikunu fliema jkunu grat, għax taħut huma popolari, it-tobba, l-professuri, aħna forsi l-artisti dawk huma, imma n-nies tal-underground li huma parti importanti mis-circle, għalija huma importanti. Ħan semmilek xi ħaġa bażika, għax għandi connection ħafna fejn jidħlu dawn l-affarijiet. Il-carers. Jiena ġieli dal-persuna li għetlek li mmur u nieħu siebu, ġieli mmur f'ħin partikolari li jkunu qed ibidlulhom. Nidħol fis-sala, l-ambjent irjali kun hemm tkun insapportabbli. Issa jiena forsi ffaċċjajta dawk it-30 sekonda, 40 sekonda, was probably noħroġ il-barra mill-ewwel jew nieħu il-sieħbi bil-wieġer il-barra. Ta' darba fil-ġimma ta' darba kultant, daw jagħmlu għalin kollu. Allora dawk għalihom importanti huma popolari. So jiena qatt ma rajt li l-nifsi li jiena xi ħaġa speċjali iktar mill-oħrajn. So dejjem żammejt. Ma kienx hemm episodju jew żmien fajtek fejn il-popolarità li kisbu tribali ġara bikek, le. Iktar pjuttost qabel, ta' meta kelli naqra bullshit u kummedi, ta' qabel mort l-Indja biex niftehmu, jiena qabel. Meta kont il-Limestone Cake. Meta konna Limestone Cake, ovvjament kuna dik żgħir. U bħala Limestone Cake dak iż-żmien nitkellmu 90s, 92, 93, 94, 95, 96. Qabel kien hemm draber ieħor, ċertu għed Jean-Pierre, bniedem bravo ħafna fi jidħol fotografija u filming, eċetera, Jean-Pierre Gatt. Forsi tafu. Jean-Pierre Gatt, so. Bniedem bravo ħafna. U kien l-ewwel drummer tal-Limestone Cake. Okay. Da sfortunatament kellu problema bidejh u spiċċa bħala drummer u tħalt drummer jiena. So meta tħalt il-Limestone Cake kellhom diġà album irrekordjat u kellhom diġà ċertu popolarità. Allura dak iż-żmien ħassejt tħalt ma' band popolari dak iż-żmien kien hemm Limestone Cake u riffs, mhux ir-riffs, the characters kien jisimhom tarej kellhom proġett sabiħ ħafna. Aħna bħala band characters kienu popolari kienu popolari ħafna. Aħna bħala band bdejna nesperimentaw, dak iż-żmien Howard ġib l-idea ta' samples u loops taħt id-drums, kienu jużaw ħafna l-U2. Allura drums f'daqqa waħda jinstema' fenomenali, inti għandek click track u doq. So bdejna nagħmlu ħaġa u l-band beda jsir popolari. U bdejna nsifru barra minn Malta, allura bdejt nħossni partikolari, bdejt nħossni dak iż-żmien nista' ngħid, bdejt nħossni tajjeb li go girl. Sakemm one fine day spiċċa kollox. U ovvjament kienet tisbita tal-bliħa għalija, għax
fil-li dejjem it-target jallina ħajti mużika, għas bis kelli ċansi kolli relationship, la tfajla ma kelli xejn. U ta' 30 years biċċajt single, bla music, eccetera, eccetera. U kien hemmhekk fejn tlekħat id-deċiżjoni li mur l-Indja u fejn tajt dal-bullshit kollu, eccetera, eccetera. So dak iż-żmien X'kien kien hemm dwar l-Indja qed nasumi faqar, sempliċità, anke li tkun naħseb persuna minn biljun f'daqqa waħda tħossok ħanejdu ferm inqas. L-ewwel jiddependi kollox mill-frame of mind. Jiena meta mort l-Indja, mort paġi f'qalbi u moħħi whiteboard, clear sew. Ġifieri ma ħallejt l-ebda issues warajja, ma ħallejt l-ebda problemi u missieri b'saħħithom. U mort biex infittex x'ħal għamel bħajti jiena. Għax dak id-dream li kelli spiċċali kollox, waqgħid ħażin, la rid nisma' music, għamil żmien xejn laqas radio, so I needed a drastic change. U mort l-Indja mingħajr expectations ta' xejn. Ma kellix xi target li rid nilħaq xi ħaġa, just jiena miegħi nifsi. U fl-iktar b'mod sempliċi possibbli, biċċa basket żejr, bil-ħwejjeġ ta' fuqi, ma nafx fejn sejjer, sa according. So Isu neżajt li l-nifsi minn dak il-bullshit kollu li kelli. Mort bit-tir. Mort biex insib li l-nifsi. Ovvijament xi ħaġa totalment differenti. Flok il-glamour u x-xejx li kelli qabel, mort back to the roots, jisu l-iktar ħaġa bażika. Dejjem fittix postijiet sempliċi. Kienet diġà hekk komuni li nies imorru l-Indja. Illum il-ġurnata jmorru ħafna nies l-Indja. Mela dak iż-żmien jiena fortunat ukoll li parti mill-upbringing tiegħi kien hemm klikka partikolari li konna ltaqgħu ħafna r-Riviera, klikka tar-Riviera jgħidula konna morru ltaqgħu sunsets ħafna. U hemmhekk kien konna ltaqgħu ħafna nies minn sħabna li kienu jitreviljaw. U dak iż-żmien kienet tkun affaxxinanti għax kienu jmorru għat-tul u kienu jirrakkuntawna stejjer ma tantx konna nisimgħu fuqhom. Tara naqa' fuq Discovery dak iż-żmien internet u hekk aċċess ta' xejn. So, dak iż-żmien kien hemm għajta ta' ċertu nies li qed imorru l-Indja u bekk tħajjart jisni l-immur l-hemmhekk kien. Il-music kien diġà jisa toġobni minn qabel dik it-tip ta' music, so bekk jisni għażilt l-immur. Ġa kellek kien hemm xi elementi kellek isu dal-katalgu mitkellem speċa li tawk daw in-nies. Kull minn marem kulħadd tkellem b'mod pożittiv fuq qalbi ta' xogħol. Kulħadd kellem kemm ħassu kuntent bis-sempliċità li hemm, bin-natura li hemm. U x'ħadd minn eżatt l-esperjenza inti? Ħadd ħafna. L-ewwel nett. Ma fundamentalment x'inbidel? Is-sabiħ tas-sempliċità tal-ħajja. Naħseb dik kienet qabel kont iktar naqra aljenat fl-affarijiet materjali. Meta mort l-Indja skaprejt kemm bis-sempliċità u bil-basics li kollha bżonn kemm forsi ma timlix il-but bil-rikkezza ma timla l-qalb bil-rikkezza. Għamilta ma' ħafna nies li ħadd ma jaf il-ħadd minn ġej minn dik l-art, minn ġej minn dik l-art. L-iskop kien li niltaqgħu and we enjoy each other and we speak with each other. U kienet fruitful ħafna. Indimita għamilt ħafna xogħol volontarju mbagħad espress li bdiet indoq il-ġembej. Kellu l-opportunità li nsur ħafna homeless children in Nepal ukoll għax mbagħad mort in Nepal. Tqajt ma' ħafna nies interessanti, tqajt ma' waħda ta' piċir insemmija. Sirt naf b'istitut li tmexxih waħda mara partikolari. U mort niltaqa' magħha, dik kienet ex-prostitute in Nepal. U ovvjament il-prostituzzjoni f'dal-pajjiżi hija triki ħafna. Dan serta kien hemm klient li kien frekwenti magħha, ħagrazzja magħha u ddeċida li jaqlaħħa mit-triq. U jħassita tant grateful li da salva mit-triq li konvinċit li raġel tagħha biex jikru ġistik ma'mar u bdiet tiġbor lil child prostitute. U kellha xi 12 niftakar dak iż-żmien. Dik kienet miż-żewġa kienet prostituta Le, kienet mara ta' triq, kienet poġġuta fi triq. Kien hemm klient li żara darba darbiet li daħħal grazzja magħha għalaħħa mit-triq. Meta tgħid għalaħħa mit-triq ġifieri żewġa? Ma ħallix tipprostitwixxi u żewwiġha. U żewwiġha, all right. U hi tant ħassata grata u ħadd tħassita fortunata. Ġement il-prostituti jew jispiċċaw ħażin, jew jispiċċaw mejtin, jew jispiċċaw whatever. Ħafna problemi ta' drogi, bla bla bla. U di tant ħassita grata li she wanted to pay back lis-soċjetà. Ikkonvinċiet li raġel biex jikru ġistik mamar u bdiet dal-proġett tiġbor. Kollha aspirazzjonijiet kbar li ħadd ta' nies li huma popolari xejn.
imma tara l-onesta kbira fuqhom. U dawk sperawni ħafna. Allora mbagħad ġejt Malta din il-perspettiva biex kont inżajt dan il-iżu kostum li kellek ta' dan il-rockstar ċelebri, limestone kick, eċetera, u ġejt lura u min kont? Umbagħad, ovvjament ġejt b'ħafna enerġija mużikali, ħafna inspiration. Mort infittex l-Antwan mill-ewwel. Antwan kien naqra busy dak iż-żmien u kien hemm naqra ċans, kien hemm naqra ħin, però jibqgħid niġru wara għax vera kelli ġeba enerġija. U mbagħad bdejna fuq il-kamra ta' fuq il-bejt tiegħu. Bdejna nippruvaw nikkreaw xi ideat. Jiena meta kont qiegħed Dharamsala l-Indja, Dharamsala sabiħa Dharamsala fejn jgħixu t-Tibettani u hemm id-Dalai Lama jgħix hemmhekk ukoll kelli l-opportunità ta' darbtejn miegħu waqt public audiences. U hemmhekk kienet ġietni tune ta' Never Give Up. Meta kont Dharamsala. Dejjem għaddej ġo moħħi. So dik kienet l-ewwel tune li bnejna jiena one-to-one. Kont għamilt il-keyboard bil-bass, kont għamilt il-main melody bis-sitar, u Antwan kien daqq id-didgeridoo, għax Antwan kien daqq id-didgeridoo wkoll, u jiena għamilt il-percussions. U kienet qisu l-ewwel tune li bnejna. Ħadna pjaċir biha, rajna li hemm potenzjal, jiena kont naf l-issapi li doq is-sitar, Antwan kien jaf l-grigal li doq id-didgeridoo, u hemmhekk qisu nibtet l-ewwel idea ħafifa b'iktar mod humble ta' tribal. Mbagħad ġibna bass player u bdejna naqra round. Però l-Indja definitely tatni inspirazzjoni kemm mużikali u kemm għal-qalb. Meta tgħid kemm għal-qalb, fis-sens mill-istorja mill-biografija li rrakkontajt li inti is-sempliċità diġà kienet xi ħaġa li inti esperjenzajt li daw l-erien, daw il-ħafna annimali, nanna-tira, speċi ġa kellek Ir-roots. Eżatt, mort lura l-eruq tħoss. Yes, definitely, ħassejthom ħafna. Il-way of living speċjalment, għax jiena ovvjament l-Indja nfittex dejjem villaġġi. Ta' isli ġejt Malta, flok mort ngħix ta' Sliema, mort ngħix li mtaħleb il-villaġġi. U hemmhekk jisni erġajt mort lura għall-upbringing tiegħi, is-sempliċità tal-għalqa ta' dawn nies miexi fit-triq daħlu ġewwa. Di sempliċità li forsi kont lifta fi żminijiet ta' meta intlifta naqra f'dak xejxilli, eċetera, which is normal ukoll għax iż-żożija. Iż-żożija fija li fija. And I don't regret it għax kellha l-momenti tagħha, sort of. Però ħassejt li I wanted to go back bis-sempliċità. Però li huwa interessanti huwa x'inti ġejt lura u jisek qed titneżżam il-komplikazzjonijiet u qed tfittex ħajja aktar sempliċi. Imma fl-istess ħin il-pajjiż kien sejjer il-kontra. Ara, meta ġejt lura ma kienx fis-sitwazzjoni li nafuh reċentament. Jiena ġejt lura fi-2003. Sewa. 2002. Biex ngħidlek bl-eżatt. Sorry, 2003, 2002 deċidejt l-insieme. Dak iż-żmien kien għadha mhix daqshekk. Tinħass. Mhix daqshekk tinħass. Jiena naħseb daqet nitkellmu 2003 jiġu 20 sen ilu. Eżatt, 20 sen ilu. Jien naħseb dal-ġen kollu kien beda b'xi mod jew ieħor jinbidlu ċertu affarijiet. Ma naħseb it was these last couple of years li vera morna minn estrem għal ieħor. Ovvjament meta tiġi minn barra tħoss id-differenza, għax ir-rutina tibda ddejqek u mbagħad għax inti tagħmel 8 xhur, inti tiddeċidi miegħek innifsek x'ħad tagħmel u ma tagħmilx, eċetera, kollox dak li tixtieq inti x-xewqa tiegħek, u mbagħad terġa' tidħol fir-rutina tħossha. Ma kienx hawn dal-ġen li mbagħad żviluppa iktar tard. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Dal-ġen li qed tgħid inti
Jiena rajt, ovvjament esperjenzajtu bħalek, jien minkejja li ġejn minn xejn differenti, per eżempju għamilt ma nafx kemm il-sena ħafi, per eżempju. Dal-perjodu ta' isu li nitnaddaf li neħi l-bullshit, għamiltu Londra, ma mort Londra waħdi biex għamilt u sirt vegetarijan u namel meditazzjoni kull jum, kien hemm xaħti kellu bżonn lajnuna tiegħi Londra u mort hemmhekk u għad ħankun li kont qed tipprova nsewwi kien differenti minn dak li kont tipprova nsewwi inti. Imma kien għamiltu insomma dan iż-żmien fejn is-sempliċità kienet kollox, trobbija tiegħi kienet fej ownership wasn't a thing, proprjetà ma kellniex, fis-sens li aħna kull ma kelli jiena kont naqsmu ma' ħafna aħwa li kienu jew adottati jew fostered jew jiena fadhom kif ħarġu mill-ħabs, m'għandhomx fejn imorru, immigranti, eċetera, eċetera. Kellna dar pjuttost imdaqsa u kienu n-nies jiġu għandna. Beautiful. L-eruq tiegħi huma dawk sewwa li inti tgħix f'komunità. Tipo jien aħna d-dartana ma konniex nalquha u biex fil-ħodu tistemba ħossib il-ġaħat li kun irek ma taraħ sentej ma jaf li jekk qiegħed fil-ħara jista' jmur id-dar ta' Francis jintafa' fuq is-sufan, għadha fil-ħodu ħamlu l-breakfast u jisu l-ħajja ħadd kompli minn hemm. Allura da sens ta' komunità, da sens ta' għaqda, altruizmu li aħna niddependu kollha fuq xulxin. Vera kelli. Però rajt li jena f'dal aħħar snin dan isa kien hemm katapultek qed tinżamu f'daqqa waħda splodit taret Madonna l-ġebla u kulħadd telaqa rasu. Mhux kulħadd ma biċċa kbira ta' nies saru individwalisti b'mod esaġerat. U dik għalija kienet diżorjentanti ħafna għax jiena li noħroġ hemm barra u kulħadd min għalih li huwa gżira għalih, kienet ċaġa li nqas konna f'nikkomputa. Allura kont niġi konfuż. Inti kif esperjenzajta? Ovvjament, naqqa diffiċli biex nerġa' kompixi. Erġejt li naqra il-pożizzjoni tiegħek? Il-pożizzjoni tiegħek kienet li f'daqqa waħda isu dal-individwaliżmu isu qaba trampa. Kien jinħass. L-ewwel konna komunità u mbagħad kulħadd. U beda jinħass li isu dieħel bil-mod, di li kulħadd ħajaqdef ar-rasu, imma mbagħad isu f'daqqa waħda splodiet. Gas down. U nħossa dik ukoll. Inħoss li qabel konna iktar, kulħadd jaħdem flimkien għal for the good of whatever the situation is. Illum il-ġurnata, and I miss that, jina fil-fatt l-ewwel semmejt li jiena ħobb naħdem f'Benz bil-battikati bil-gundru bajsi kollha li fihom, għax jiena jogħġobni dalhom il-komunità. Li għanna ideja, għanti tgħidli tiegħek, jien ngħidlek tiegħi u flimkien nagħmlu xi ħaġa grandjuża. Għandi opportunità nagħmel solo projects kelli, saqsewni. Jinteressawni ma tantx jinteressawni, għax nippreferi naħdem hekk. Però nħoss li by time avvolja tipprova taħdem f'komunità, xorta l-affarijiet m'għadhomx bħalma l-komunità niftakru aħna. Ovvjament din ġejja mill-żminijiet ħajja ħaġa bażika, vera bażika. Jien għaddi niftakar l-ewwel sitwazzjoni funny din ta' meta membru minn tal-band waqt rehearsal qegħdin nagħmlu song u qabad il-mobile bidejh. Nitkellmu long shot ago. U niftakar dak inhar ħatta bi kbira. Għax ħassejt illi jekk aħna qegħdin focused qed nikkreaw xi ħaġa, ħassejta isa naqra nuqqas ta' rispett illi aħna qed nikkreaw u xi ħadd waħda mar fid-dinja tiegħu. Issa qed nitkellmu mobile dak iż-żmien SMS biss konna nibagħtu, mhux iż-żmien ta' bla bla bla. Illum il-ġurnata jiena wieħed minn membri tal-band li anke jiena nuża l-mobile. So sfortunatament iż-żminijiet inbidlu. Nimmisjah iż-żminijiet tal-antik li l-komunità kienet iktar focused.
Illum, unfortunately, minkejja li taħdem fil-komunità, bid-distractions kbar li għaw, ma tiġ daqsek fokus, tu tiġi sempliċi, fil-lina għanti għadin bil-relax, għaw, nitkellmu nħetu baz, ħaġa waħda kull marijiet, u tirċi f-SMS, u tħaris l għamil taħt lajn, waqt li titkellem miegħi, ġastara l-ewwel u kemm ngħidlek moħħok jitħarbat. U ħanħarbtu l-conversation ħajkollna inti, forsi tibqa' dej b'xi mod tiegħek, forsi b'xi mod tagħmel waħdek biex tara l-komplament, imma moħħok ma baqax f'dan f'dil-vibration li għawaw. So, compared. Għandek xi sorta ta' disciplina hekk mal-mobile, għandek xi sorta ta' regolamenti? Jiena iva għandi, jiena. Kif inhi? Sempliċi. L-ewwel nett, jekk ma jkunx hemm xi ħaġa urġenti, jidoq meta jdoq, ħalli ħajdoq. Tiġi spiż din. Jekk ma hemm xi ħaġa li qed nistenna ment il-ġenitura għal xi ħaġa whatever bla bla bla, jekk qed idoq, mhux il-mument li nirrispondi, ħalli ħajdoq. Ovvjament, titfilu wkoll meta jkun hemm il-bżonnijiet tiegħu. So, barra minn hekk ngħidu hekk, il-mobile ma tantx ħabib tiegħi jiena. Għax jekk ħanirċievi 10 telefonati, 8 minnhom ikunu naqgħod diffiċli. Minn kull aspett. Being social problems, being problemi li għalaw fix-xogħlijiet tagħna. So ġement meta idoq il-mobile jiena nieħu qata. Ngħid ġejja xi għandna bħal spieġi. Allura għandi dik il-connection miegħu. So huwa importanti għalija li jekk hemm bżonn noqgħod il-bot minnu, noqgħod il-bot minnu. U dik waħda b'raġuni minna, speċjalment anke meta jdoq li għall-SMS jew jidħol xi ħaġa, m'hemmx dik l-erġ, Lustina. Ħammur narax bat. Ħallitlaq kollox, anzi pittost xi kultant. Ġieli nara li semu ngħid ħallihom ħana issa naraw bil-kwiet għax jaf ħajħarbatni. Nagħmel naqra dak l-SMS jew whatever. Nemmen l-importanti li kolli d-disciplina biex il-frame of mind tiegħi jkun kapaċi jikkonċentra skont is-sitwazzjoni li nkun fiha meta jiġi żmien li ngħid already issa wasal ħin ħaġġekka dik il-biċċa xogħol. Ovvjament dak il-mod li ċekkja. Li nixtieq ngħidlek huwa li inti huwa evidenti ħafna li għandek talent kbir għall-fokus, għall-attenzjoni qed ninduna għax meta nkun qed inwieġeb dak li tkun qed tgħid inti anke l-muskoli ta' wiċċek jirrilassaw biex jisom jassorbu dak li qed ngħid jiena. U dik hija evidenza ta' persuna li jaf jagħti każ. U jien naħseb jiena li tfal tiegħi waħda mill-iktar affarijiet li nagħmel l-almu tiegħi biex nagħlimhom hija li l-attenzjoni f'dinja li l-ħin kollu tipprova tisraqlek l-attenzjoni, il-kapaċità li tajt le din l-attenzjoni hija tiegħi u jiena ħannimmira fejn irrid jiena ħajkun wieħed mill-akbar talenti, l-aktar talenti importanti żgur tal-epoka tagħhom. Ġifieri t-tifla tiegħi jekk ngħidilha attention is everything ta' minn għandha 7. Hekk ta' imma naħseb li id-distrazzjonijiet li hawn anke qed jikkawżaw biex li aħna nsejħu l-patoloġija tal-ADHD. Jiena perswas li affarijiet bħal TikTok, affarijiet bħal Reels, affarijiet bħal il-newsfeed tal-Facebook, id-ħin kollu qed titolbok biex Aradija. Fl-aħħar il-neurochemicals, il-mod kif il-network ta' moħħok ikun issetjat, jadatta biex ikun impulsiv. U eventwalment li jiġri li inti ssir pratikament ADHD, imma mhux imwielet ADHD, issawwart fl-ADHD, it-teknoloġija sawretek fl-ADHD. U dik tikkawża ħafna problemi, għax inti ma tkunx kapaċi ikollok, meta inti ma jkollokx is-sovranità tal-attenzjoni u d-dinja tkun tista' tajlek li ħares jitlu ħafna problemi ta' ansjetà, jitlu ħafna problemi ta' impulsività u dawk l-affarijiet jekk ma tkunx għaqli kif kont jien meta kont żgħir kelli ADHD, jiena dawk l-affarijiet kont nimmedikhom bil-coke b'ħafna affarijiet minn daw, tifhimni? Għax ma tkunx taf li inti jiena coke kienet isserraħni. Jien kont noħu l-coke fl-aħħar relax kif. Ma kieku xi ħadd qal isma' le bro, mindfulness.
sit the fuck down, just focus on one thing at a time. Illum ġurnata qed nagħmlu eżatt il-kontra. Fil-fatt meta tara l-istatistika fost iż-żgħażagħ, studji ta' Amerika, right? Il-prevalenza tal-ansjetà u s-suċidju fost iż-żgħażagħ splodiet l-Amerika. U nuqqas ta' paċenzja. Illum kemm hawn nies li filħu jisimgħu trek mill-bidu sal-aħħar. Jew jaraw klip mill-bidu sal-aħħar. Vera ftit. Għax il-ħin kollu il-moħ dejjem jew then what's next. U once again, ovvjament, ma nagħti l-ebda tort il-dawn li qegħdin trebt fiha, iktar inħoss li hemm bżonn b'xi mod illi dalix jiġu addressed bħalma aħna nitalmu il-matematika, bħalma aħna nitalmu l-fiżika, whatever, bla bla. Aħna nitalmu from day one kif nokkontrollaw il-ħsibijiet tagħna, l-emozzjoni tagħna, il-dak tagħna for a better life. Mhux biex bħala kastik or dak li inti jekk tikkontrolla l-affarijiet, hemm ċans li però ma nagħtix tort il-ġequ, id-domanda kbira tiegħi li ma sibx nilħaqha jiena. Forsi tilħaq biċċa. What's next? AI. AI is next. And what's next after that? Għax da kollox jtiġri jgħu, kollox ċupla plum. Dik Murphy's Law hija dik il-liġi li tajt li t-teknoloġija tikber esponenzjalment. Le, everything that might be fucked up will eventually fucked up, go wrong. Murphy's Law is an adage or an epigram that is typically stated as anything that can go wrong will go wrong. In some formulations, it's extended that anything can go wrong will go wrong and at the worst possible time. Simpatiku da Murph, mela mux għalli kontet naħseb. Imma bazzikament li jett naraw bħalissa fid-dija tal-informatika hija żvilupp rapidu immens fl-AI. Ma nafx kellekx l-esperjenza toqtelab ma' ChatGPT. Le, I mean, qed nisma' ftit around l-hawn ma m'għandix ċans, nkun onest għal dawn l-affarijiet, però m'għandix daqshekk knowledge, qed nisma' ftit. Biex intik naqra sfond, tek naqra nkwadratura ta' ħafifa. Mela inti għandek għat ta' kumpaniji li qed jiżviluppaw dak li għedu la AI, Artificial Intelligence, però issa jaħsbu li qegħdin fuq l-adba ta' AGI li hija Artificial General Intelligence li toqrob aktar lej l-intuizzjoni umana, però ovvjament barfin u kapaċità ta' komputazzjoni miljun darba aktar minn persuna. Tant edin fuq għadba partikolari li inti għandek parti mill-komunità ta' xjenza tal-informatika u tal-akkademja tajt l-allu guys edin fuq xifer ġdid għall-umanità da bħal meta l-bniedem skopra n-nar. Mbagħad għandek komunità kbira oħra ta' nies li huma meqjusa ħafna f'dik id-dinja, Elon Musk, storiċi bħal Noah Yuval Harari li kiteb Homo Sapiens, u eluf oħrajn li għadhom kif iffirmaw petizzjoni li għaddew lill-Kongress Amerikan biex jitolbu li jsir pause ta' 6 xhur fuq dan ix-xogħol li qed isir għax isma' gaj qed niftħu bib u hekk ħadd ma jaf xaw wara dal-bib. Ħanieħu bella birra, ta' f'qajt li waħi, Wow. Round two. Kont tinsegwik, wow. Yeah, so emmek naħseb sejrin jena li hija problema kbira ġifieri inti għandek tista' tkun problema kbira tista' li għandek raġun. Per eżempju inti hemm dil-kumpanija jisimha mhux OpenAI l-oħra DeepMind. Ija, jekk jogħġbok. Li daw ġaf bdew huma min jedhom daw kumpanija li bdew proġetti tal-UBI, Universal Basic Income. Mela x'għamlu? Għax huma jafu li ħajkun hemm ċertu professjonijiet li se jsibu xogħol fil-ġejjieni, qed jaqbdu komunitajiet tagħhom, pereżempju jaqbdu designers. Jgħidu sma' designers ħajkollhom problema kbira fil-futur biex jisibu jobb. Allura xi jagħmlu? Qabdu komunitajiet ta' designers u qed ituhom income għal xejn. M'hemmx għalfejn tidħol ix-xogħol inti. Ħantuk X amount fix-xahar għal xejn biex naraw psikoloġikament u soċjoloġikament x'impatt ħajkollok fuq ħajtek hemmhekk qegħdin. Wow. Inti tidi ħorri u kif Issa bir-relax, thank you. All right. Mela. Saġġilniex, bro.
bil-relax, ma jtux għallek il-raġel? L-ewwel semmejta il-marijuana, x'relazzjoni għandek int mal-smoke? Mela, il-marijuana ila around me my youths ta' 18 sena. Fi żminijiet tiegħi kienet diffiċli titkellem fuqha. Kien hawn sitwazzjoni naqra diffiċli fejn jidħol pulizija, eċetera, eċetera. Aħna lħaqna żminijiet fejn il-pulizija kienu naqra aggressivi. Ġieli kellek konfronti mal-pulizija? Jiena le, fejn jidħol marijuana. Fejn jidħol xiex mela? Fejn jidħol darba kelli storja partikolari li spiċċajt f'sitwazzjoni partikolari. Però l-marijuana jiena niftakar żminijiet ħbib tiegħi li kienu jwafquhom f'roadblocks, literalment dak żminijiet il-pulizija kienu aggressivi. Il-pulizija jagħmellek search ma jsiblek xejn, iġielek tbuslu l-boots. U bat tinżel tbuslu l-boots u jtik xut u jgħid tad-doluri. So aħna konna nibżgħu ħafna mill-pulizija. So min kien jiffrekwenta il-marijuana li aħna konna konxi li maħna qed nagħmlu xi ħażin għax hija xi ħaġa naturali. Konna dejjem bil-biża. Bil-biża meta tixtri, bil-biża meta tpejjeb. So trabbejna ħafna f'dak l-ambjent. Però peress li konna nħossu li xi ħaġa li hija parti li ttina ċertu kuntentezza, ċertu mingħajr ma tkun dipendenti fuq aħna ġeneralment nagħmlu l-ġurnata tax-xogħol tagħna iltaqgħu flaxija, bejbu sigaret u nieħdu daħqa u nieħdu naqra pjeċir bejnietna as simple as that. Li beda jiġri imma mbagħad li notajt ħafna li by time il-pulizija jissukkaw fuq il-marijuana. Jiena thank God minħabba l-mużika ma mortx fuq drogi oħrajn. Jiena kont nagħmilha ma' klikka ta' nies. Illi jima tul il-ġimgħa dejjem mur rehearsals. Dejjem jiena nimdu kelli 16 sena dejjem rehearsals, dejjem hekk naf, dejjem rehearsals. Jiġi l-weekend, impejpu ġi sigaretti u nieħdu pjeċir. Sħabi li matul il-ġimgħa ma kienx ikollhom xi jagħmlu. Kienu jiġġerew fit-toroq u jmorru l-barrijiet u x'naf jiena. So kienu jpejpu matul il-ġimgħa, jiġi l-weekend u mbagħad ikunu jridu xi ħaġa ekstra. Sfortunatament 90% minnhom kollha spiċċaw ħażin. Illum il-ġurnata thank God kollha ħarġu minnha. Hemm wieħed minnhom partikolari anke qiegħed imlaħħaq mas-setqa llum il-ġurnata għandi rispett kbir lejh. Però jiena dejjem evitatni, dejjem bqajt fuq il-marijuana. X'kont inħoss li hija xi ħaġa naturali u li m'għandekx dik il-chemicals, eċetera, eċetera. Però mbagħad li beda jiġri u notajta ħafna fiż-żgħażagħ ta' meta bdejt nikber nara jiena, ta' meta tkun żagħżugħ kulħadd toħob jesperimenta. Min jindaħam bil-imbit, min jindaħam bl-alkohol, min jindaħam bid-drogi, kulħadd jieħu pjaċir jistimula naqra ruħu. Peress li l-marijuana kienet kbira bħala ammont biex tixtrih. Biex tpejjeb titmur x'imkien f'xi kantoniera għax kien xoqmok xi ħadd ma jmurx jirrapportak lill-pulizija. Iż-żgħażagħ jridu jitgħu ħaj u bdaħlet l-ecstasy. Allora daw bdew jaqbżu il-marijuana. Għax il-marijuana tittobru mill-joint, titmur tejbu x'imkien, ir-riħa tibqa' fuqek, jekk ħażhom marijuana fuqek kbira, jekk tixtri pirmla, nofs pirmla. ċuċata, ħadd jieħdok fjax tajjeb, easy biex taħbiha u f'kemm jgħidlek jaqala xi ħaġa bum u ġewwa. Allura beda jiġri ħafna miż-żgħażagħ li bdejt nagħmilha magħhom jiena, bdew jaqbżu transition tal-marijuana u bdew imorru għal ecstasy. Mbagħad ecstasy coke li dak iż-żmien il-coke kienet naqra expensive. Ma kienx daqshekk. U kien hemm dak li sfortunatament kienu jaqgħu fil-heroin li kienet tkun id-disgrazzja. L-ikbar traġedja. So jiena minn dejjem issa għalfejn żammejt bil-marijuana l-ewwel nett dejjem ħassejt li kienet xi ħaġa li kienet biżżejjed għalija. Sperimentajt b'affarijiet oħrajn, ġieli sperimentajt b'affarijiet oħrajn, però bejn l-updrinking. Għax jiena kull meta kont nagħmel xi ħaġa naqra il-barra mill-li suppost, u minn missieri dejjem kienu jitilgħu ġol ħsibijiet tiegħi, qatt maret ninkwethom jista' jkun. So kull meta kont f'sitwazzjoni ta' antipatki, dejjem jitla' l-viġin Tommy ta' missieri u ngħid this is not my place. U bejn għax fimt li dawk kemm dom t-esperjenza dik, skużani, qed ninterrompi. Kemm dom t-esperjenza di li tkun f'sitwazzjoni fejn tajt jien mhux postijaw għax qed taħseb fuq Meta
għax meta ġiet l-ecstasy kien żmien partikolari, kien żmien interessanti. Jiena għaddejt mill-ġerni tal-ecstasy, il-bidu tagħha fih xi ħaġa wow, il-feeling, l-espressjoni, eċetera, il-vibration, bla. Però mbagħad tasal f'ċertu punt li tibda tirrealizza li this is dangerous. U li it's more chemical than natural. So kienu jkunu dak żminijiet li anke tkun f'ċertu postijiet li jkunu antipatiki. Jiena ġieli kont f'postijiet fej situazzjoni ma kienx tkun tajba u kont niddeċidi li nitlaq, għavolli hemm sħabi u għadin jieħdu bażi, eċetera, ma kont nħoss li this is not my place to be. So dejjem bqajt u llum kuntent, ovvjament kulħadd jagħmel deċiżjoni tiegħu ma jfissirx li għax jiena għandi dik il-kultura ħadd ieħor għandu jagħmel bħali. Jiena naf nies li l-marwana ma tagħmlilhomx tajjeb, li tqabbadhom ħafna ħsibijiet, li tqabbadhom ansjetà. Jiġifieri definitely I don't suggest li bniedem jieħu l-marwana jekk. Però jiena fis-sitwazzjoni tiegħi dejjem użajta b'mod disciplinat u llum kuntent bil-affarijiet li għaw żviluppi għax fl-antik ġieli kien ikun l-imbarazz ta' vera. Bħala kwalità mhux tajjeb. Bħala kwalità. Partikolarment naħseb meta kien hawn il-blokka naħseb. Għamilna sentejn 3 snin fi żmien il-PN, it was crazy. Aħna kollha mdorrijin dejjem bil-marwana bil-grass, kollha mdorrijin. Dik, min kien jiġi xi ħadd bil-blokka, kollha kważi nkeċċuh lem. Għax ir-riħ kienet tkun partikolari u l-feeling kienet tkun partikolari. L-oppju qisu. Però f'daqqa waħda sparixxiet blokka biss. Għal-bidu kien ikun hemm affarijiet interessanti imma by time, wow, minn esperjenza dak iż-żmien I'm sure li jifhem. Għamilna daqqa ta' sentejn, sew. It was a pity. Għax tejjeb u flok timxi ġiex passi l-qudiem tmur 5 passi lura bħala feeling, eċetera, eċetera. Għax l-iskop tagħha x'inhu marwana biex inti tgħid għamilt li għandek tagħma ħadd irrelaxja u just you let go dak huwa l-iskop. Imma jekk tista' tiddeskrivi naqra iktar kif timpatta lilek il-marijuana? Mela jiena ġibni ovvjament tgħinni fl-istress li min kien nipprova nżomm il-ħajja sempliċi, ovvjament l-istress hemm qiegħed commitments, deadlines, eċetera, eċetera, bla bla bla. So tagħmilni iktar kalm. U tagħmilni iktar nosserva. Jiena ħobb nosserva ħafna speċjalment fejn tidħol natura. Ma nħoss li xi kultant meta mpejjeb iktar jekk ħadd nara siġra nidħol ġo fiha kważi bil-connection li jkolli, iktar ġast milli nara minn barra, iktar nidħol fil-fil tagħha. Tibda tifhem iktar forsi l-essenza tagħha x'inhu? Iktar ninnota d-definition. U jiena nħobb ninnota d-definitions ngħidlek il-verità. U apparti mill-ispirazzjoni tiegħi anke nikteb il-music, hija l-nota, sort of. U nħoss li l-marwana in the right atmosphere u in the right environment, it enhance dil-business. Pero dejjem għamilta b'disciplina, qatt ma tkessaħna, qatt ma whatever, eċetera. U l-interazzjoni tiegħek ma' bnedmin oħrajn meta tkun pejjebt kif tkun? L-imtib ta' stoner inti? Tkun bħal dejjem, għax jiena kadli u jiena. Kadli? Kadli, bniedem ħobb nagħmlu. Piti li bil-Covid ċaqalqu ċertu affarijiet, ma jiena mdorri bniedem naraħ. Imbor inti nara ħagġatu l vibration sabi, I love it. Human connection. Għafem bil-marwana flok ek naqri iktar forsi. Imma tibqa l-istess. Maybe namela iktar. Imma it's always in a happy, fun environment. Jandi l-istess dispozizjoni tijak, by the way, naħob naqwek. U fil-fat il-ġenituri tal-mara tiegħi u ma nis pittost riservati u taf kif u ma bħala familja jinħabbu ħafna imma mux bħalik u l-taċi filu għallur l-ewwel darba mux l-ewwel darba ma mbagħad meta la darba sirt nafhom forsi t-tieni darba tbajn dħalt għandhom il-ħamrune ma u twan u x'għandu rajt fri u daw qed nara li jisom qed iħossu skumdita imma fl-istess ħin dik it-tanni qed ittihom pjaċir. Ishom kienu għal żmien twil ma kienux qed jagħtu lilhom privileġġ li vera faċilment setgħu jagħtu lil xulxin taf kif. Dik hija xi ħaġa nħossha ħafna
Nħossi ġil bej il-parents tiegħi jħobbu l-xulxin fenomenalment għal 57 years, God bless them. Il-weekend li għadda. Pero mhumiex imdorrijin, mhumiex imrobbin, busu l-xulxin, jagħmqu l-xulxin b'dak l-allegrija. Sama jisa fl-antik. Fl-antik jisu kienu kien hemm din ir-riservezza, ngħidilha jiena. L-imħabba li għandhom hija fenomenali u tal-blieħ. U jiena għadni nitgħallem minn għandhom saġra tal-lum, għax għandhom way kif jimxu għal xulxin hija inkredibbli u nitgħallem minnha. Però mbagħad they show it more in action bl-azzjoni tagħhom bli għamlu għal xulxin milli bdaw l-affarijiet sort of. ħanajs, di mux li għanda ħafna xtaqsam, ma bħalissa naqra Dostojevski għaw Crime and Punishment. U joħroġ ċar li r-Russi, għalmenu ta' dik l-epoka, jew għalmenu daw l-Russi li kien jaktabu għarhom Dostojevski, kienu jissuspettaw ħafna minn nies, anzi li jkunu bħali u bħali, kikun morru Russja, u tipo, right bro, il-ħsieb mal-ewwel huwa li da qed jipprova jġielni nkun iktar passiv ħalli kif ikollu ċans jitfall istall-dari. Pity. Pity. This. Però ġili sibt, pers li d-dispożizzjoni tiegħek kif inhi, ġili sibt minn ħaf vantaġġ minnek? Unfortunately, huwa. And it's disappointing, ma unfortunately huwa. Ovvjament it hurts. M'għandekx kontroll fuqhom daw l-affarijiet għax m'għandekx kontroll fuqhom. Imma peress jiena miftuħ, jiena minnix magħluq, jiena kull min jiġi ħabbat il-bib ħaniftaħ. Ma nagħżilx kategoriji l-hawn l-hemm. Eċetera. So u nagħmilha mhux għax. Kif tirriżolvi ma meta jkun hemm din ix-xorta ta' jiena tajtek il-fiduċa u inti b'dik il-fiduċa gdimtni. Kif tirriżolvi għalik? Disappointment u very, very big disappointment għax jiena fid-dinja tiegħi daw l-affarijiet ma jeżistux, fid-dinja tiegħi ma jeżistux. So meta tiġri disappointment u ovvjament I move away u nipprova nagħallem li nnifsi biex ma nerġax nidħol f'xi waħda bħal dawk ġieli rġajt ħal fuqhom għax jiena bniedem snin li nafda u naħseb li kulħadd huwa fl-istess keffa u ma nkunx nixtieq laqqas li nkun dubjuż istja. Ma nkunx nixtieq nibda suspetta ħażin fuq dak u fuq li uħor ġrali istja. Nkella tillimitani milli nkun li jiena. Allura I had disappoint, però mbagħad inħalliha warajja and you move on. Però ikun hemm konfrontazzjoni? F'liema sens li jiena nikkonfronta dak li kun, ma tantx inkapaċi. Ma tantx inġelliet jiena. Jiena ilha ġejja minn day one meta konna noħorġu aħna bħala żgħażagħ. U kien ikun hemm minni poppa sidru jferfer naħdembu, għaltem l-oħrajn. Konna minnhom ċara, ngħidulhom isma' għajdu li beżżi jekk hemm tridu, jiena malli nara xi ħadd tal-ewwel daqqa jien ħa naħrab niġri gaż dawn lem. Qatt ma kont xi wieħed li nikkonfronta. Kemm fiżikament u kemm bħala isni dak li kun rieħ li ma ħadx pjaċir, ma mbagħad mhux ħanoqgħod nagħmel xi drama u xi storja qawwija. Kif turi? Ovvjament ħanuri l-ewwel qed billi naqta' d-distratt tiegħi. U mingħajr ma nistema' fani ċertu nies iħobbu għall-kumpanija tiegħi. U minkejja m'għandniex daqshekk available mill-ftit ħin li għandi xorta nibqa' nikkomunika anke jkun ġej xi ħaġa mill-bot ta' darba kultant. Meta naqta' sobtu, dak li jkun iħossa, ma jħoss biex biha. U ġieli jipprova dak li jkun jerġa' jiġborġihom minnhom ma mbagħad jien jista' once li niddeċidu nħares li quddiem nemmen li for the good of both li you just move on. Fuq marijuana speċa biex nagħlaq dik il-ħolqa. Jivera qbel miegħek biex ta' once li tkun adult tajjeb li kollok l-għażla li jekk trid inti tħoss dak il-gost li tik il-marijuana għandek kollok aċċess għalih. Però naħseb ukoll hemm bżonn li nies jifmu li jinġeli kelli ħbib li għalla til-furasom, bli smoke ġifiri. Illum li għaw tajjeb ġol u di għed esperienza ma t-tifla tal-partner tiegħi
li għaddejja minn dak żminijiet eċetera eċetera. Xetat ngħidu? Għadek falet 18 issa. Però il-conversation din hija ta' 16. Sewa. Sort of. Għax ovvjament peress li jiena għandi dik il-kultura, ovvjament irrid inżomm il-bilanċ kif ħanitkellem u dak li kun nurih the whole picture, mhux nurih ġast il-perspettiva tiegħi biss. Li hemm tajjeb hija li min irid jagħmel research u jinħadd pjaċir bit-tifla tal-partner. Illi meta jiena kellimta il-vantaġġi u l-isvantaġġi u kif komix fatta kienet deret li għamlet il-research tagħha u jitgħatni l-perspettiva tagħha ta' kif taħsibha fuq dawn l-affarijiet eċetera u ħadd pjaċir. Ovvjament maybe xi waslak li xi read il-verità. Illum l-internet dak it-trik li għandu li x'inhu veru u x'inhu biex li mhux veru. Però għal-ġenerazzjoni tal-lum jiena nissuġġerixxi li ovvjament dak li jkun għandu jagħmel research fuq xi ħaġa għandu l-kapaċità li jkun jaf qabel fl-antik. U fil-fatt għalhekk naqbel dak li jkun għandu l-opportunità illi il-marwana hija legali għax vera ġraw fil-passat li inti tmur tixtri il-marwana hija shortage, ġej il-weekend trid titlaħaj m'hemmx marwana u tiġi offrut options oħrajn. Hija verità totali. Illum thank God bis-saħħa ta' din biex xogħol dik qed tinqata' għax jekk inti l-kultura tiegħek hija marwana taf li ħassib. Però tajjeb illi dak li jkun jagħmel naqra research tiegħu għax mhux fuq kulħadd taħdem l-istess. Jien għandi ħbieb tiegħi li bdejna flimkien impejpu nitqu x'naf jiena, però llum il-ġurnata jgħidu hekk li tressaqilix m'għandna xi tifqal moħħi u tagħmilni ansjuż u ħafna ħsibijiet u bullshit eċetera eċetera. So dak li jkun għandu jkun responsabbli li bniedem ħajamela mhux għax hija trend, mhux għax hija l-fashion ta' sħabu jew whatever jew għax tidher cool, ma vera inti x'bażż għandek. Dik hija Yani jikelli ħbieb li kellhom dak tgħidulhom acute psychotic episodes fej ġifieri letteran beda jara t-television per eżempju minn qed ikellmu minn għalih li l-FBI qed jispijaw fuq dak il-livell. Paranoja ma li timmanifestaruha f'alluċinazzjonijiet u dawn l-affarijiet, Però mbagħad fuq il-naħa tal-ispettru li konna naħdem ma' nies li daw kienu jmexxu kumpaniji daqsxiex, nagħmel kollu stonjati daw. Imma focus, ġifieri sharp, jitlu fid-dettall, no memory problems. Skont xi tfisser bija stonjati, għax skont dak li jkun stonjat jifhimha forsi kif nifhimha jiena. Stonjat huwa wieħed dak dak. Jaf ċertu. Fis-cigarette break more pay up spliff. Jaf iġibhom iktar focused. Jaf. Illi filli moħħhom fl-arja jpejpulek sigarettu kapaċi jikkonċentraw iktar fuq. L-lum għaw min juża b'mod medikali wkoll. B'affarijiet oħrajn. Daw li jkollhom moħħhom rub, jieħdu ċertu mediċina biex they stay focused fuq da suġġett. Għaw min juża minn dak l-aspett ukoll. U esperjenzi oħrajn b'drogi oħrajn kellek? But very minimal. Thank God il-heroin qatt mersaqt leha. Thank God. Was probably ġej għax mill-ħbib li konna mela magħhom jiena rajthom jispiċċaw ħażin. Konna nkunu f'sitwazzjoni ġo flezzijiet, affarijiet misruqin, dak li timur tajjar ras lil ieħor għax taħstaf ħażina u għax dak xieħ fil-flus u dak jirex il-bżieq minħal u ġem taħwit. U kont ngħid wow, this is crazy. Allora kont dabbar l-asilem. L-ecstasy kien hemm żmien li kienet interessana fil-peak tal-90s, waqt ġew tal-parties, kienet ċaġa ġdida, dak li kun qatala għaxaru, beda jilbes. Konti frekwenta daw il-parties? L-im tib ta' mużika dans kienet tappella għalek li lek? Fimni, ma konċ xi wieħed da' il-psychedelic l-iktar li kien joġobni. Il-psychedelic kien l-għunet nħobb niċċaqla jiena, nħobb nisfen. Tini freedom of expression, feeling free spirit. Pero psychedelic bat għandek il-beat għaddej, u għandek dawk il-sounds li jiddependi minnek fejn tittoħodu fl-immaginazzjoni tijak. So dawk minn dejjem kienu favoriti. Ma qabel il-parties kienu kunu sbieħax, kienu jkunu ta' darba kultant. Per eżempju fl-Easter, jew inkella after summer, jew before, darba kull 3 xhur.
Allura aħna konna nippjanaw, konna ħitu l-ħwejjeġ, konna niltaqgħu x'ħan nilbsu fiex jinħabu. Kien ikun hemm expectancy kbira immens għal biex tax-xogħol. So kienu kunu sbieħ, però mbagħad by time dew jiġu kummerċjali, wieħed kull weekend, wieħed kull allura ntelef qisu dak il-vibe. Però qatt ma kont xi drug user Dipendenti. Dejjem kont b'responsabilità. U mbagħad il-coke qabdet tiġi interessanti u qabdet tiġi anke l-prezz tagħha naqra aktar reasonable. Kien hemm momenti fejn esperjenzajt naqabija, però mbagħad bdejt inħoss il-feeling kemikali tagħha u ma baqax itini baż. U esperienzi koroħ fuq droga kellek? Saċċina le, ħosni fortunat li le. Jiena personali le. I mean, xi whitey l-ewwel To be expected. Inta għadek tuża l-marijuana frekwentament? Ejja, nuża b'responsabilità. Manċiż jabduk jew? X'gulli jabdu Jabduk jew manċiż. Għansi titti kontrolla, u titti xop l-ilma. Ma kollax, jabdek laċ. Ma jisbiħi bija. Kot il-mawt. Għazil. Le, jena għamilt ħabta meta kont impejp smoke ġili tħant, kien ikollna il-makini kollha daw tal-croissants tal-Bawli, taf li muwa jkollok għal 24 taf jom, kont nitħan kollha, namel lejl, nqumu norqod bis-sodda, pum, pum, tlita. U kont nistembaħ u nsib il-kaxxa vojta. Ejja li jabduk manċis. Serji. U fil-fat bekk il-marijuana u kollax minn daqsek, miex bħal drogi oħrajn li taqtalik tiġi traskurat. Jek tintuża b'mod for pleasure, fija d-daħ, fija l-feelings. Jena ftakar li kienet, per eżempju, fil-kuntesta bands, per eżempju, jetta tistra sens ta' konnessjoni, Issa di interessanti. Għalina għasma nitkellem fuq nara, aħna meta bdejna fil-bidu tribali konna. Pero ovvjament l-affarijiet kienu fuq skala ħafna iżgħar. Rookies, morru hemm, no expectations at all, kulħadd ġej hemmhekk għas jaf x'ħajolqtu, ent aħna bil-ġem. So konna nidħol fi spiritu. Meta l-affarijiet bdew jikbru, ħassejna aħna li mhuwiex l-iktar ħaġa ideali, għax dawn mbagħad kulħadd bl-istil tiegħu. Hawn minn mużiċist jħobb jiġri Pepsi sigaret qabel ħaj relax jkun iktar focused. Jiena pereżempju mod personal qabel nitla' fuq l-stage nkun straight ħassa. Għax ir-responsabilità tant tkun kbira. Ovvjament aħna tengod l-udjenzi tagħna huma li huma. Allura qabel nitla' fuq il-park l-excitement li jkun hemm, minkejja kemm tkun preparat tajjeb, minkejja kemm tkun rehearsjat or whatever, ir-responsabilità hija kbira. Allura bdejt nħoss li meta ġieli kont impejjeb qabel nitla' fuq l-stage fi events kbar bla, tant kont nintel ansjetà li it wasn't fun for me. So l-lum ġurnata kollha kemm aħna bħala membri tal-band, we're forward, then il-ħajnes noħdu għan fuq il-park. Il-park fih ċertu ħajnis. Once li tibda u kollox qiegħed jimxi sew mbagħad vibration for power. Jiena kelli dal-ritwal li qabel nitilgħu fuq il-park jien rapper ieħor paper joint flimkien noħorġu fuq il-park. Kienet taħdem, qatt ma kellna daw l-issues li pereżempju ninsa lines jew ninsa li dak il-moment partikolari. Aħna konna kunu rehearsjati ħafna, ġifieri aħna konna kien hemm elements biex ta' koreografiku, partikolarment kif nispiċċaw il-lines ta' xulxin u affarijiet. Imma tant konna nipprattikaw. Tipo aħna konna nipprattikaw anke għal buzz. U forsi bid-differenza tagħkom aħna l-prattika tagħna nistgħu nagħmluha fuq karozza tal-linja spiex taf kif. U għandi ammirazzjoni kbira well done. Mhuwiex id-dipartiment tiegħi, ġifieri però nifhem xi jkun ġej u wow, well done, it's a beautiful art. Dħalt fija reċentament, fl-antik ma konx daqshekk interessani, nista' ngħid minn meta u inti wieħed mill-kontributuri tiegħu minn meta r-rap beda jsir bil-Malti, beda jinteressani ħafna iktar. U llum il-ġurnata nieħu pjaċir nara live performances aw artisti bravi
kif il-mod kif jużaw il-rap u nistanejt li mħabbati li rap resqet kważi bis-saħħa tal-lirika Maltija. Maltija, Jista' jkun għax forsi il-lirika barranija tkun fast, eċetera, diffiċli għalija. Jinġamet meta nisma' song. Għaw min jisma' lyrics, għaw min jisma' l-vojt, jiena nisma' s-song totali, jisni. U għatma nidħol deep il-kantant fuq ix t-kanta, jisni il-ħagġa globali nisma. So meta jkun hemm il-rap, naqa diffiċli biex naqbdu l-barrani. Però il-rap Malti nifmu xentament kemm jiena u kemm il-partner tiegħi tħallnilu pot interess. So well done għall-effort kbir li għamiltu. Intom għandkom l-iżdong u naħattakom il-bone. Aħna kanna il-bone, li sempliciment ta' triq. Sempliciment ta' triq, mawx għalik. Wes. U kafe tnejn sokkur, le. Kafe tnejn sokkur hija song tagħhom inċidentalment. Kafe tnejn sokkur hija song tagħhom. Hija song tagħhom inċidentalment, ma dak il-beat ma jasu ma jafu. Kelli nużaħjien ma mbagħad ma nafx għamilt xi stentej assente mill-istudio, mbagħad smajtu sweet coffee. Ja, sabiet, dak il-beat. Dak il-beat għamlu Gilson li huwa tifel mill-Marsa li daqna fissa fil-hip-hop, kien tifel ta' xi 18 sena, msejt fejn mar jaħdem, nefaq ġidu bena studio zaħirek fid-dar, mustanet l-isem ta' triq, għal-kem l-isem ta' triq vera ġobni, mu kellu dar il-Marsa ma tindunax, tidħol ġo din il-terraced house, tiftaħ il-bib, kif tiftaħ il-bib tħalt fl-studio, għax da kien propieta vera zaħira. Mu l-baz tal-mużika li toħloq, l-entuzjazmu li jenħoloq u maffariet li meta tkun fjom ma tapprezzomx, ma tapprezzomx, forsi intom għadek ta' esperienza, forsi di, ma jena issa nħares l-ura u najt, biex ta' kem kien jirnexxilna noħol u momentum minn zero għal l-alla kullħat teċitat, l-alla ħandoq u għem, l-alla narmaw il-park. Lek, peress li ilna mux ħazin, nifmek eżaċ għettejt. Jina when I go back, 20 sena tribali, so that's a long shot. Naprezza ħafna il-momenti, il-passaċ li għaddejna minnu, kif miexxejn u bis-sempliċità li kellna u bl-entuzjazmu kbir li kellna u with the right people around. Kellna ħafna artisti madwarna. Kulħadd kellu l-inizjattiva. And that's amazing. Kulħadd konna nħallsu bil-mod, għax għandna minn dejjem il-prinċipju tagħna tiegħu tant kien. Jekk għandna kejk, kulħadd irid jieħu biċċa minnu, anke min ġie jerfa' biċċa kaxxa biex jgħin għall-apparat. Dik is-sistema kien għandna biċċa kejk naqsmu ma' kulħadd. Però ħadd ma kien isaqsi kemm ħanitħallas jiena jew kemm ħanitħalli. Kulħadd jiġi full on. Bl-element artistiku. That's beautiful. Hemmhekk joħorġu affarijiet biħafna. Mela, huwa evidenti li lilek il-flus ma jtukx l-iskopa l-ħajja, allora xitik l-iskopa l-ħajja, għalfej tistem bħant fil-għodu? Id-lallu, x-domanda di. Sew bħġit minn imkien, jew koll, seqbat fajta. Nistabbaħ fil-għodu biex ikollu ġurnata mill-aħjar. Jina għadni connected ħafna, jina ġejt minn familja kattolika ħafna. Missieri kien sagristan, trabbejdi ma missieri sa 16 sena kien għadni abbati jena, tista' timmaġina, sħabi jgħidu, sakib bla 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 bla, konti ġabdejt intawa xar ma tan drajt ma missieri, so drajt f'ħafna. Ovvijament by time il-ħsib tiegħi fuq ir-reliġjonijiet kif tallimna eċetera eċetera nbidel, però xorta għandi saħħa spirituali ħafna. So xorta għadni fil-għodu x'inqum in my own way. M'għadniex forsi b'dawk il-paneġir li konna mdorrin ngħidu ta' pappagal. Però in my own way naħseb l-ewwel ħaġa li nagħmel toħroġ li b'mod awtomatika il-gratitude tal-ħajja. U speċjalment issa li qed nikber nħoss iktar, kważi. Folja 51, imma xorta nħoss, xi nħoss li l-ħajja hija riga, fadal dil-biċċa u dil-biċċa bil-ħarqa ħadkun. So fir-realtà. Fadalek daqshekk mhux hekk. Di fadal. So every day it's even more grateful.
So, l-ewwel So ħaġa. gratitude, a connection with something higher, jisek għattajt? Dik l-ewwel ħaġa li tiġini sounds higher però within me wkoll. Din konnessjoni metafizika ma. Na, diffiċli. Xajdela inti, Alla, univers. L-enerġija tal-univers ngħidha. U ma jgħidilix Alla dak li jkun ma li jisma' Alla u jittimbrak xi ħaġa. Bħalma semmi naf Hindu illum il-ġurnata il-perception tiegħi reliġjuża it-tempju qiegħed fil-qalb u t-talba hija l-eżempju. Per eżempju xi ħaġa oħra li tittikani naqra il-mod ta' kif isir it-talb. Per eżempju, mulej mal dawk li għandhom bil-ġuħ, mulej provdilhom vera. Ma fl-għar mill-aħħar mhux aħjar tagħmel xi ħaġa żgħira. Xaħet ma tagħmlhom sandwich daw għandhom ġuħ. Il-bambin, qed tifhem. Ħaġa oħra li ddejjaqni ħafna, u xkultant, ovvjament, jiena nitkellem biktar mod onest. Vera l-poplu Malti ġenerus. U jiġi Community Chest Fund u għandhom bżonn tal-ġen, Puttinu għandhom bżonn well done. Per xkultant beżżan għazira wkoll li l-ġenerosità qiegħda hemm bħala trend u bħala fashion. Once again, mhuwiex għax vera li tremmi toħsu għalfejn, għax illum tajt il-Puttinu, illum tajt il-Community Chest Fund, għada ġini ċans nagħmel post fuq Facebook u naqlalek il-ħara minn left, right and center. And I go deep. Mhux nargumenta miegħek jew niftħu suġġett, I go deep. I want to touch you deep biex nġibek daħna. So, hija xi ħaġa oħra wkoll li tina naqra fastidju li daw l-affarijiet saru wis fashion, eċetera, mentri r-realtà l-affarijiet iridu jkunu kontinwi. Konsistenza. Idealment dik hija l-isbaħ ħaġa biex dak li jkun. X'inhu ma l-iktar affarijiet li tarhom problematiċi fis-soċjetà Maltija bħalissa inti? Li nifhmu xulxin. Istja l-compassion, li nifhmu xulxin. Illi inti taffaċċja bniedem, u xkultant bniedem jirreaktja fani miegħek. Jista' jkun siebek tax-xogħol. L-soltu dejjem jgħidlek bonġu jiġi ġurnata u whatever. Bniedem li ltqajt miegħu b'kombinazzjoni jirreaktja fani. Jew ma jogħġbokx. Inti l-ewwel reaction tiegħek ġeneralment tkun tiġġieled lura. Mentri jiena l-ewwel reaction tiegħi nipprova nifhem għalfejn inti qed tiegħek. Dik l-ewwel reaction tiegħi. Inti jiena nemmen deep down inside kull individwu huwa twajjeb. Nemmen li deep down inside kull individwu huwa twajjeb. Individwu li ma jkunx qiegħed sew għax ikun hemm ċirkustanza partikolari li mhix qed iġibu sew. So qabel ma jiena nattakkak għax qabbist li kull mandi, jiena prova nifhem imma da. Però ti kolli l-paċenzja, nifhmek, kolli l-ħin. Imma taħseb li dik hija fis-sens li din hija problema li jiena nara naħseb rajta kull fejn mort fid-dinja kważi rajta, ma nafx hekk forsi l-Indja u dawk l-inħawi qatt ma żort, però jekk mort pereżempju l-Amerika, Londra nis paċenzja ġifieri armentana, ġifieri inti tmur tixtri sandwich, jekk għallek 150 u tajtu 130 u qed tistenna tfittex 20 cents l-oħra, għandna jibda jum fuq isu barri fil-korrida. Allora biex ma mhijiex problema li nattribwixxiha biss il-Malti u naħseb li hija parti mill-evoluzzjoni tagħna bħala bnedmin li għandna bżonn. Jena dejjem ngħid li r-revoluzzjoni li jmiss li għandu bżonn il-bniedem hija rivoluzzjoni ta' empatija li hija simili ħafna mal-li qed tajt għall-kumpassjoni li nitalmu nadru li xurxin. U għalek u eżattament dak li għallek il-qassis. Meta għallek isma' itfali l-ek nifsek fi żarbun tal-ieħor. That's powerful, tasti, meta tifhimha. Ovvjament, ma rridx nagħti impressjoni li jiena wow kollox li xużar jiena taqbiżli, jiena għandi l-momenti tiegħi. X'qabbiżhomlek? L-inġustizzja taqbiżili full power. Il-greediness, jiena jiddispjaċini li aħna nagħmlu l-effort onest tagħna biex forsi naqalgħu 500 euro, 1000 euro biex immexxu l-proġetti tal-missjonijiet li għandna. U nieħdu pjaċir għax għamilna 1000 euro l-istja, għamilna 800 euro Mbagħad nisma' biħ niżriet partikolari ta' miljuni, dik inħossha ħafna.
Nħossu kol ċertu paroli żejjed li m'għandux għalfejn ikun ta' gossiping. Gossiping. Dak qabżhom lok ukoll. Ejja, nħoss unfair. Għax nibda li għalfejn biex joqgħod dak li jkun jimla dak li jkun, għax mbagħad ripple effect. Xi ħadd qegħdin f'kamra qegħdin 5 min nies, xi ħadd joħroġ b'xi ħaġa li qed jinstiga lilna kontra xi ħaġa u awtomatikament tibda. Mbagħad toħroġ mill-kamra u probabbli tiltaqa' ma' xi min nies oħra u inti terġa' dak li għadek kif esperjenzajt dawk narhom żejda. Virus dak. Narhom żejda. L-ewwel referejt għal nies jitħansru, hemmhekk qed tinferixxi għall-politika. Le mhux għall-politika biss. Forsi semmejtax dal-aħħar kien. Kienet il-catchphrase ta' dal-aħħar. Le mhux għall-politika biss. Anzi, di xi ħaġa interessanti. Wara l-politikanti hemm nies oħrajn li qegħdin vera bomba, f'liema sens. Għax min qed jibbenifika minn dak kollu, jekk il-politikanti huma parti minna, wara jom hemm nies oħrajn li huma champion, għax in-nies l-oħra qas biss jidhru. Jiġifieri le mhumiex il-politikanti biss, huma daw il-powerful people li somehow il-politikanti jikkonnektjaw magħhom ukoll għax dik hija disgrazja. Politikant biex isir politikant għandu bżonn għajnuna finanzjarja. Waħdu ma jistax isir politikant, għandu bżonn jexpose lilu nnifsu, jimmarketja lilu nnifsu, jagħmel pjaċiri n-nies. Biex jasal sehem għandu bżonn xi ħadd powerful. Xi ħadd li għandu l-flus, li jgħinu fil-marketing, li jsiblu l-hom ix-xogħol, n-nies. Allura biex jasal sehem dal-politikant ikun ikkonnektja ma' xi ħadd Ma' xi network ta' nies. għandu power li ovvjament jiġi obbligat da li have to pay them back. Ma issa qed tgħid li mhux qed tgħid ħansaqsik, issa qed tgħid li kull politikant irid jgħaddi minn dan it-traġitt? Le. U nemmen li hemm politikanti tal-affarijiet tagħhom. Piti għax press li qed parti minn grupp. U hemmhekk hija naqra sfortu ħadd ma kellu l-bajt biżejjed mill-politikanti. Jew inkella ftit ma rridx insemmi ismijiet għax ma rridx tidħol f'kontroversi. Ġerment jogħġobhom siġġu. U anke jekk forsi kollhom fehma differenti minn tax qed jgħid il-maġġoranza tal-grupp. Ġerment għall-kumdità s-siġġu they go with the flow jgħidulek għax tittimxi mal-policy tal-partit. Għax tittimxi mal-policy tal-partit. M'hemmx dak l-ispirtu. Ftit kien hemm naħseb politikanti u minn għandu il-knowledge naħseb jinduna minn huma li they took a stand u ħarġu minna l-biex tax-xogħol. So, hemm politikanti sinċiri li vera waslu fejn kellhom waslu bis-sinċerità tagħhom. Però still triki għax la huma parti minn grupp u meta l-affarijiet ma jkunux qegħdin sew jibqgħu parti minna, allura mbagħad you question them as well. But isu jinġarru mal-bqija u tkun sfortuna li meta jiġu fid-dilemma jekk jażlux dak is-siġġu li semmejt int kon versus s-siġġu jaħnu id-dinjità, l-unur tuliedi, l-unur tiegħi. U ġejja mill-mument, għax il-mument ikun sabiħ. Il-mument ikun sabiħ, kollu l-fruitful, kollu l-income tiegħu. Allura ma jkunux naħseb jiena. Ma jkunux qed jaraw daqshekk long term u ma jgħidu bħalissa dan huwa moment partikolari, nieħu vantaġġ minnu, it's beautiful, eċetera, eċetera, ikunu lost fil-environment ta' kollu. Però naħseb deep down inside, by time, uħud minnhom nimmaġina li jkun hemm li jirrealizzaw li kienu faction ta' shit. Ma nafx intix familjari ma' trend li hemm bħalissa meta jagħmlu l-sondaġġi maż-żgħażagħ. Iktar ma jmur inqas iż-żgħażagħ qed jivvutaw. Ġifieri frati li qatt ma rajna qabel storikament fil-pajjiż. Ma ntihomx torti. Ma ntihomx torti. Kif tipperċepi għad il-ħaġa inti? Għax il-politika stjada sistema l-antika. Ma sibx li interessu għam iż-żgħażagħ. Aħna trabbejna fiha dik is-sistema ta' politika ta' jieru, bullshit u kummedji bla bla bla. So għalina jisu normalità. Ma anke jiena nitkellem ma' ġenerazzjoni ġdida, ma tinteressomx dik. Allura, dak it-tip ta' approach fej forsi għalina kien jaħdem għax qabel ħlif festi u naqa politika u naqa futbol ma kienx hemm happening. Allura s-suġġett jinteressak. Jekk jitajru tidħol parti minna, eċetera, eċetera.
Mallum il-ġurnata tanta affarijiet happening illi u tanti hija tad-daħ. Dis-sitwazzjoni ta' anka ċertu affarijiet. ċertu kif jirrispondu bħalissa d-dejjem dawn, PAC xiedulhom. Il-PEC Committee PAC jeżed. ċertu ways kif jirrispondu. Forsi għal-ġenerazzjonijiet l-anzjani tagħna. Aċċettabbli. Li kienu jibilgħu kollox u li m'għandhomx knowledge ta' skola u whatever. L-intelef mobile, l-intelef laptop u għax ma niftakar huma bil-intelligenza minima tagħhom kienu jaċċettawha. Illum iż-żgħażagħ għadhom bellalhom dawn l-affarijiet. Allura ma ntihomx xort u żgur li ma jinteressahomx ruhom. U żgur li joħod minnhom ma tihomx tard laqas li jixtiequ jmorru barra minn Malta u jesperjenzaw xi ħaġa totalment differenti. Però inti kif x'in l-istima tiegħek ta' dik is-sitwazzjoni? Fis-sens ta' huwa żvilupp pożittiv, huwa żvilupp negattiv, huwa naqra mitnej. Il-fatt li iż-żgħażagħ aktar ma jmur anqas jinteresshom mill-istrument li huwa l-politika li bih mexxu l-pajjiż u l-affarijiet kollha fil-pajjiż bil-kultura, sal-isptarijiet, sal-edukazzjoni. Naħseb jien hemmhekk nara problema li iż-żgħażagħ maċċandhom dal-interess, però nifhimhom eżatt bħalek, jiġifieri nara li jiena meta nitkellem ma' tifel u naraw pereżempju xi ħaġa tal-politika. U jarhom dinożawri u dan nies, u jarhom antikwati, u biex jaħseb. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. U jarhom spiex ta' wara l-muntanji taf kif. Però naħseb li hemm bżonn li jkun hemm interess għax fl-aħħar mill-aħħar diħa timpatta l-ħajtek. U perswas li hawn żgħażagħ li jistgħu joħorġu lil hemm xtutna, jsibu l-pajjiż adattat, joqogħdu lil hemm minn pajjiżhom, jiġifieri kapaċi s-siġra jitraspjantawha minn territorju għal ieħor mingħajr problemi, però hemm min dawn l-eru qatt ma jissetjawlu dejjem ikollu dil-kirba li jiġi lura. Naf ħafna minn dawn in-nies li pruvaw imorru ma maqgħadx istra kelli ġob tajjeb imma ma maqgħadx Malta rid niġi. Tu, id-dinja mhijiex perfetta, jiġifieri inti titlaq mit-territorju tiegħek, tmur tali pajjiż u ssib pajjiż hawn problemi wkoll hawn problemi. Imma fil-pajjiżi l-oħrajn m'għandekx aġenzija x'inti hemmhekk m'intix ċittadin għalhekk iġġieldu missirietna għall-indipendenza, għall-ħelsien, għall-Repubblika biex aħna jkollna il-jed fidejna. Ħalli inti bħala ċittadin ikollok id-dritt iddur fuq il-politika jgħidu smax min aqbeż il-barra għax għamilt X, Y, Z. Jekk ma tagħmilx dik f'pajjiżek, aħseb wara tagħmilha f'pajjiż ieħor. Allura inti tispiċċa f'sitwazzjoni fej no man's land. Ara, l-ewwel il-Malta nħobba immensament. Ħosni fortunat li d-dort ħafna pajjiżi, fid-dinja ħafna, però l-Malta nibqa' nħobba għal Malta għandha xi ħaġa partikolari li tattirani. Forsi il-fatt li f'ġurnata kapaċi nagħmel 7 affarijiet f'daqqa jiena, immur law, mentri barra ma jkollix dik l-opportunità bejn għax-xaqar twelidi, eċetera, eċetera. So l-Malta nħobba ħafna. Issa, il-fatt li żgħażagħ immorru jesperjenzaw barra, jiena nirrekkomanda full power. Jiena nemmen li biex żgħażugħ vera jikber, ma jistax jibqa' magħluq f'daw ġiex roundabouts, f'daw ġiex kantonieri, irid ikun indipendenti, mur waħdu, eċetera, eċetera, bla bla. So, nemmen li huwa proċess importanti li jsir bniedem biex jiżviluppa biex jesperjenza naqrana. Issa, jiena ġieli sħabi jgħidu li jiena ħafna minn sħabi mhux li jinteressuhom daqshekk il-politika. U jiena minn dejjem kien interessani. Jgħidu li inti x'il-listija tinteressa ruħek fil-politika. Ma kontx naqtak wieħed li jinteressak. Ejwa, u fil-fatt katfajla il-partner tgħidlu inti u jiena għalfejn ngħidilha. Ngħidilha dawn fl-aħħar mill-aħħar jieħdu d-deċiżjonijiet għall-pajjiż.
Nidra għandlek xaġa sempliċi. Nidra jek daw f'daqqa għat jiddeċidu li l-bands ma jistawx jirrehersjaw wara 8 ta' bil-lejn f'Malta kollha. Biex nġib eżempju. Nidra mhux lila ħajaffetwa, nidra l-għorina ma nistax il-gvern ma jagħtix każ x'qed jagħmel biex imbagħad joħroġ policy jgħaddija u mbagħad ngħid le dik mhix tajba, allura nrid inkun moħniem biex nara li hu ġust li ħaqna aħna. Allura bekk tinteressani il-politika biex fejn mhux ġust dak li jkun irid juri l-ħsieb tiegħu għax jekk dak li jkun ħalli kollox għaddej x'interessani l-politika. Il-problema hija il-brainwashing kbira, il-brainwashing kbira li hawn fuq ammont kbir tal-poplu Malti. Għaw brainwashing totali, issa ġejja mill-medja, ġejja mill-roots, ġejja minn kif waslu l-messaġġ, għax nemmen li ħafna psikoloġija wara kif waslu l-messaġġ. Hemm grupp ta' nies li daw no matter what dak il-kulur huwa l-aħjar u l-kulur liħor tali insa waħar u tfnu. Għalfej problematika għażel? Problematika brainwashed. Għax ma jafux eżatt il-verità li qed jiġri, qed jisimgħu biss forsi media partikolari, forsi jkunu ċirku ma' nies li dawn waslu l-om biss il-ħsibiet tal-partiti, allura ma jafux il-verità ġini. U jiddespeċini li wara dat gerfix u l-ġen kollu li ġara dal-axħar, li kulħadd jaf x'ġara u ma ġarax, għatem ċertu nies illi ma rridux għall-inqas jippruvaw jifmu x'ġara, li daw mill-ewwel bib magħluq mhux vera dak kollu gideb eċetera eċetera. Hija ħasra u dak kollu ġej għax għaw brainwashing totali u din hemm li ġejja waħda minnhom hija mill-istazzjon Malti għax inti għandek partiti politiċi li għandhom l-istazzjon tagħhom nifhimha. Mela dak ħajpampja lill-partit tiegħu u li ħajpampja l-partit tiegħu. M'għandekx imkien in the way, in the middle li inti tieħu best or worst of both worlds. Isma' hekk u mbagħad ħalli tiddeċidi inti le. Allura nemmen li waħda mill-problemi li hemm li hija u mhux qed ngħidha jien ovvjament jgħidha kulħadd. Il-broadcasting mhix qed tagħti r-realtà, allura ħafna nies li għadhom dik il-mentalità tal-brainwash, allura politika bekk ħatibqa' mhux interessanti għaż-żgħażagħ għax għadha tiġi mmexxija bil-mod antik. Berat Nogosta semmejt il-qawwa u l-potenzja tal-medja u l-rwol tal-medja u l-rwol tal-ġurnalisti f'dan kollu. Il-biraħ il-tqajt ma' ġurnalista kienet taħdem ma' wieħed minn daw l-istazzjonijiet tal-partiti u kważi għalti li b'mistħija, għalti xina kont ma' dawk ma' dak l-istazzjon partikolari. Għalti stra għasnemmen kem kont, u kem eżad brainwash kienet, u li kont naf li jett nikteb mux il-verita, jew jekk il-verita hija XYZ ngħidlek Y. U XYZ ħallejtlek naf x'qed nagħmel, imma minħabba li isek tidħol f'dan il-grupp ta' nies li kulħadd qed jgħid l-istess ħaġa, kulħadd qed jgħid li hekk hemm bżonn isir, u allura hekk isir. U naħseb parti mir-raġuni li dan il-brainwashing fiż-żgħażagħ mhux daqshekk prevalenti hija li l-medja tiddemokratizza ruha. Jien għandi ħafna nies li huma Patreons li jgħidu li, per eżempju, ċentran kelli konverzazzjoni ma' li jiena kont noqgħod niġi fuq il-videos tiegħek biex noqgħod naqlalek il-ħara għax konna ngħidu bejnietna kien hemm WhatsApp chats biex tlaqna ħara ġon. Mbagħad narak u qed ngħid żomm sekonda naħseb għal l-verità jgħid. Illum il-ġurnata patron. Eżatt. Ġifieri il-medja ara x'saħħa għandha u għal żmien twil il-medja kienet iddominata kompletament mill-partiti. U min kun qed timexxija, ġifieri ma jkunx qed timexxija bla doċ, hemm ħafna psikoloġija warajha u kollox ikun studjat. I'm sure li kollhom formula 1, 2, 3, 4 ta' kif għandha tiġi proġettata biex dak li jkun. U tinsix ħafna minnhom dawn li huma brainwashed m'għandhomx il-guts forsi li joqogħdu jesperimentaw u jfittxu. They play it safe. Imorru fuq l-istazzjon tagħhom, imorru fuq l-internet fuq il-media tagħhom, ftit javventuraw ruhom biex jgħidu ma ħana naraw għal jista' jkunx qed jgħidu l-oħrajn. Le, tant huma hekk li ma żgħażagħ, mbagħad
Dik hija storja oħra. Żgħażagħ iktar open. Biex minna biex xogħol. So nawguralhom iżda jalla jinbidlu daw l-affarijiet vera ta' onestament għalġi ta' Malta. Jistgħu jinbidlu biss, imma bil-fuck-ups li hawn tal-third party, nemmen istja li kieku jkun hemm third party diġà ħajinbidlu naqra żgħira l-affarijiet, third party qatt ma tawx ċans, għax saħħa finanzjarja m'għandux, u għansi għen jek da jerġa' jkollu saħħa finanzjarja da jerġa' ċappas. Iva u le, ġviri, għaw realtajt ġodda, partikolarment marbuta ma' teknoloġija u l-medja kif qed ngħidu. Bħal dal-podcast hemm ħafna pjattaformi oħrajn li sa 5 snin, 10 snin ilu żgur ma setgħux jeżistu li jkollhom dak it-tip ta' megafon fis-soċjetà. Ġifieri pereżempju meta niltaqa' ma' xi wħud li pereżempju jimmilitaw fl-ADPD kon ngħidilhom isma' bro, dal-podcast mhux jien ta' suppost qed nagħmlu, dal-podcast suppost intom qed tagħmluh. Għax illum hawn il-fakultà u l-faċilità hawn in-nies li evidentament iridu jisimgħu. Hawn in-nies li evidentament iridatu ruhom u saw mhux ruħek, imma ħafna minnek biex jaraw li il-proġett jasal u jimpenjaw ruhom għax they fucking care, man. There's people out there that fucking care. U once, jina nemmen, bħal ma kellna dawk in-nies tal-bands madwarna jena u inti, li inti ittihom skop, ittihom purpose, ittihom għan li jirreżona magħhom, dak l-entużjażmu jissarraf ħafna iktar milli jissarfu l-euros u ċekkijiet u daw l-affarijiet kollha. Żewweġ dak l-entużjażmu mat-teknoloġija, mad-demokratizzazzjoni tal-medja u għandek hemm potenzjal. That would be great. Nemmen li still it's a long journey, but that would be amazing. Yes, sure. It would be amazing li ġi darba naslu naqra fi stat li l-politika tkun naqra iktar raġonevoli, iktar mill-li għadna wis old school. Ġiex partiti ta' ġifiri qed jagħmlu l-fuck-ups tagħhom, fi żminijiet differenti. Għax inti jisu tlet eras. Ara, jiena għext żminijiet il-pik ta' Mintoff. Jiena Mintoff tant kien għala l-nies tal-middle class kien tom opportunità. Kolħat jafhom il-minimum wage, skola bxejn, sptar bxejn, illi meta spiċċaw jiena niftakar in-nannijiet whatever bidmuħ fajnejhom jisimgħu l-aħħar speech tiegħu fil-Parlament. Kienet u dak iż-żmien ma kienx hawn mezzi media ħlief naqra television, so dak iż-żmien jekk ikun hemm programm politiku jaqaf kollox ħalli dak li jkun jisma'. So jiena niftakar dak iż-żmien. Però ma tiftakar iż-żminijiet tal-Labor li kienu heavy shit lejn l-aħħar 5 snin. Li jiena ġifieri kont 12, 13, 14, fi qed nifhem naqra x'inhu jiġri u kont inħoss li mhix stabbli. Biex xogħol kull ġimgħa b'xi ħaġa. Bomba law, sparatura lem, ħarqa lem, mass meeting iġġieldu, tension. Kont esperjenzanti kelli kont tifel kont tħossa dik Ara, kont nħossa, qatt ma konna nattendu meetings politiċi, qatt ma kienet il-dak tagħna, però ovvjament ħossa. Il-tensjoni kont ħossa, il-rabat fej kont noqgħod jiena kien hemm election. Darba minnhom kien hemm sparatura, weġġew xi nies u qed ukoll nafu li kienet kommozzjoni kbira. Sparatura, kienu sparaw fuq xi ħadd kienu jagħmlu normali dak iż-żmien, mhux l-ewwel darba li sparaw barra Fostri u ġebel minn kollox kien jiġri. So kien hemm il-glorjeżità ta' Mintoff li kienet xi ħaġa beautiful. Però mbagħad meta spiċċaw unfortunately n-nies ta' madwaru kreaw ċertu negattività kbira and it was very dangerous. X'ġara mbagħad battel għall-PN, Edi fetaħ il-bibien tas-sema kollha li għalina dak iż-żmien kienet xi ħaġa beautiful. Jiena qatt ma kelli, jiena votajt daqqa law u daqqa lem, jiena mhix xi wieħed li għandi xi partit, jiena dejjem votajt skont is-sitwazzjoni partikolari u t-tnejn li huma ħadu l-voti meta ħassejt li kellhom jieħdu. So meta tela Edi fetaħ il-bibien tas-seba' and it was amazing. Li filli ma kellna xejn, filli jekk inti għandek idea li tixtieq tagħmel xi ħaġa, m'għandekx bżonn karti, m'għandek bżonn tkellem il-ħadd, ġast aqbad u għamilha. Basta tieħosib li aqbad u għamilha, so l-opportunitajiet infetħu
tal-ġen, fresh air. Però ġara bħalma jiġri s-soltu, li wara żmien in-nies li kollok madwarek jibdew jaħsbu fihom infushom wisq. Min toff fi żmienu kien prova jagħmel il-KMB li nemmen li huwa raġel onest ħafna. U uża lilu nemmen biskop biex id-gerfix li kien hemm fil-partit jipprova jitfa' wieħed li huwa sinċir, wieħed pur, wieħed onest. Però unfortunately ma setax jikkontrollhom in-nies ta' taħtu. U ħarbu jiġru bih u ġara li ġara. Meta qed jispiċċa, lejla ħadd tan-nazzjonalisti kien triki wkoll, kien hawn appatija kbira, għajjew biex iġġib sponsor impossibbli. Ġara wkoll li Fene Gadami meta warrapu poġġa Lawrence Gonzi li jien ovvjament my humbleness nemmen li kien bniedem onest u kien bniedem tal-affarijiet tiegħu, però once again ikollok il-klikka ta' madwarek li telef u reġgħet history repeated itself, literalment. So, minn żminijiet tal-glorja ta' Mintoff li ħaqtu jiena, minn żminijiet diffiċli tal-Labor tal-ġlied u l-ġen, which was fucking crazy. Unbat il-bidla l-istrinarja pura, ġdida ta' jedi. U l-Ewropa u daw l-affarijiet? Issa l-Ewropa konna naqra, kien hemm naqra kwexxi marfuqa, għax ifimni jiena ħobba l-Malta u ma xtaqtix illi timbidel Malta u. Però mbagħad l-oħra femtu kolli ċertu affarijiet kellna bżonn ċertu għajnuna biex ma nkunux waħedna ċertu għajnuna biex nimprovjaw ċertu affarijiet. So jisni kontitem. Però l-aħħar tal-PN kienu staġnaw. Diżastru. Umbat, ovvjament, wasal wiċċ ġdid għal-partit tal-Labor li kulħadd kien qiegħed attracted lejn arja ġdida, lejn bniedem partikolari li ġej minn aspett soċjali partikolari. Kulħadd kellu l-high hopes, eċetera, u l-istorja ili, ma rridx nikkommentax ma nar jaqbżu fuqi, għax dik hija sfortuna oħra wkoll. Hija sfortuna kbira li inti ma tistax mhux tgħid xi ħaġa gravi kontra l-gvern, jew li ġast tgħid sentenza. Oġġettiv, li tkun oġġettiv. Sempliċi, isma' jiena ma jogħġobniex kif qed jagħmel dak, nemmen li mhix fair. Vera ma sejx, isma' dak imur jieħdu fajn u jħaqqu l-mew le. Vera, jidħol istja grupp ta' nies illi f'daqqa waħda dawn jidħlu lek. So ma rridx nidħol f'dik il-polemika, ġik hemm. Ma xtaqx nara kummenti xinu jgħid u da fiex jifhem bla bla bla. Però nitkellem Però ħassejt li tajt analiżi, ma ħsibx li ħajkollok ħafna minn dawn il-kummenti partikolarment għax għamilt analiżi vera oġġettiva, vera il-perspettiva tiegħek tajta kollha u tajta minn ottika li ovvjament mhijiex partiġjana. U tafx ngħid jekk hemm xi ħadd forsi li forsi b'xi mod niggistu jew ħass xi ħaġa fani iktar milli jikkummenta, iktar nippreferi li jibgħat li b'mod personali u jien ntih il-perspettiva tiegħi, iktar milli jaqbad ifajjara u jgħidu għax jiena ġast qed nesprimi literalment l-iktar opinjoni onesta mingħajr ma niggwadanja xejn ħadd bħalma sammejt jiena lill-Labor tajtulu meta ħassejt li kelli inti elezzjoni, lin-Nazzjonalista tajtulu meta ħassejt li kelli inti elezzjoni, meta ħassejt li tnejn li huma fihom xħobs fittix partiti oħrajn. Jiġifieri. So m'għandi l-ebda aġenda Portugal. Li għandi biss u għal-qalbi huwa Malta, u nibqa' ngħid li nħobba ħafna Malta, u l-Oman, li kulħadd għandu id-drittijiet tiegħu. So issa qed nispera illi l-affarijiet b'xi mod jew ieħor hopefully bil-ġenerazzjoni ġdida jiċċaqlaq xi ħaġa li di ma tibqax tirrepeti lilha nnifisha li dejjem same old story. L-istorja dejjem l-istess. Jibda tajjeb u bad korruzzjoni u tgerfi ġenu jinqaleb jerġa' jibda tajjeb korruzzjoni u dejjem il-poplu dejjem jittewweb. Isma' għandi xi mistoqsijiet għalik minħata tal-Patreons. Important saqsihomlok. Bil-qalb kollha. Qabel ma ngħaddu għal dik il-parti miġjuba jisponsiraw daw tal-Lost Distillery, close up ta' daġmin taf li tkun, tara. Beautiful feeling. Għandu feeling sabiħ. Tajjeb. L-ewwel darba li dotu. Da reċentament ġi fidejja, ġifieri forsi li naf biħin, forsi xi xarejt leċur, doqtu għand Abrams għand dinja kapriċi ta' Abram, da bażikament li huma dawn huma salt. Hemm 5 whiskies
minn din id-ditta Lost Distillery li daru l-Iskozja biex ifittxu riċetti ta' whiskies li ħabba jew il-prohibition jħobba l-gwerra, eċetera, eċetera, m'għadhomx jeżistu. Mbagħad sabu l-iktar 5 li oġbuhom u reġgħu irrikreaw dik ir-riċetta. Mort tasting tiegħu u dal-Jericho speċa huwa wieħed mill-iktar speċa qabel kont nixrob il-Kilcoman, għadu jġobni il-Kilcoman, imma il-Jericho ugwalment tajjeb insomma. Tantu hekk li għandi ħażna mhux ħażin. U produce, fej produce da? Scotland, mela, area partikolari ta' ma narax. Konsensasi, la taqbis l-40 għandi bżon nuċċali. Le, kelli nuċċali, għamilt Laser? Għamilt il-laser, imma pers li nħares li kek biex nisimak, għajnejja jisom jitilfu din il-focal length kun inti, musa biex jirġa jiġu għaw. Nether Jericho. It's a Highlands whiskey, insomma. Naqa peaty, naqa smoky, u naqa spicy u koll. Mela, l-ewel mistoqsija minnant Isabel. Isabel hija persona li telqet mishtutna. Wara nlaqqak. Mela, Isabel, apart l-space li ġib maħħal-arti u l-artist, mhuwiex mifhuma minn mhux f'din l-industrija. Mela, apart l-space li ġib maħħal-arti u l-artist li mhumiex mifhuma minn mhux f'din l-industrija. X'taħseb li hija raġuni vera għala qatt m'hawnx rehearsal spaces bħalma ssib eżempju f'Londra u taħt l-istess premise. Għalfejn taħseb li m'hawnx korsi speċjalizzati fl-iskejjer rigward l-arti, mużika, songwriting, music, business and entrepreneurship. Do you mean a combination of all of those in one fell swoop? Jew per eżempju course for songwriting per eżempju? All right, so it's either or. It's one of waħda minn dawk klasli. Ara, żgur li l-Ħamrun issa hemm School of Arts, ma nafx intix familjari magħha. Fetwa naħseb 3 snin ilu, hija sekondarja, naħseb fil-Form 3 tibda, Form 3, 4, 5, ikollhom il-kurrikulum kollu mbagħad ikollhom x'ismu speċjali fuq l-arti. Ovvjament huwa limitat għax ma jistax daħlu kulħadd daw, però min imur hemmhekk naf tfal li jmorru hemmhekk u l-ħiliet tagħhom tiebu daw. It would be amazing, jien għandha ħafna connection mal-iskejjel, għax nagħmel ħafna drum workshops u l-iskejjel. Flimkien nibnu strument minn materjal recycled, riċiklat, ħalli tfal nagħmluhom jieħdu pjaċir bix-xejn, so jivvintaw l-istrument huma u mbagħad jagħtu donation u mexxu l-proġetti. Hija piti kemm l-arti għada mhix meqjusa bħala suġġett importanti fl-iskola. Forsi mill-iskejjel kollha resort, forsi kien hemm 2. Jekk tiftakar sew li l-mużika tuha ftit aktar attenzjoni, mhux tuha l-attenzjoni li hemm bżonn. Naqbel perfettament u hija piti għax għadhom jarawha bħala xi ħaġa sekondarja jew terzarja whatever. Imma nemmen daqs kemm importanti l-Ingliż, il-mezz or whatever bla. L-arti hija importanti immens għall-iżvilupp tal-bniedem u għas-soċjetà nnifisha. Imma somehow le però bil-miegħek perfettament eħna f'bija dik l-iskola. It's a good start. Però still għadna lura minna biex naxxol. Fuq domanda l-oħra, unfortunately min għandu l-proprjetà ma għalih jaqla iktar flus jekk jikrija għal affarijiet milli jikrija għal rehearsal room. Għax aħna għandna bżonn il-proprjetà biex nirrehearsjaw. Issa min ħajprovdi għad il-proprjetà? Jew il-gvern, jew inkella xi ħadd privat. L-artist ma qed jitlob xejn. Ġifieri aħna qatt medna għandna bżonn rehearsal rooms le, lesti li nħallsu skont in-neċessitajiet li jkun hemm bżonn, no problem. Però rridu l-proprjetà. Il-privat u diġi li kelli opportunità nitkellem ma' ċertu nies tal-business li għandhom proprjetà. Għal-jom, it's a waste of time
li jinvestu fil-bands iħossu li l-proprjetà tihom iktar flus jekk jinvestu f'affarijiet oħrajn. Allura il-privat mhux qed jaħseb fina. M'għandux inċentiv. Mhux kelli kombinazzjoni conversation ma' din ma' kontrattur partikolari li għandu biċ-charge imkien. Għetlu l-listin, għetlu għallu ġili kalmuni fuq ġaġek, għallu ma xħan jieħu jina l-ura in return. So, allura dependu mill-gvern. Issa, kienem proġett vera sabiħ biħu l-kulħat tal-karnival tal-Oma s-samax, għandi rispett kbir lejn nies tal-karnival għandhom arti tal-bliħ, joħorġu balla flus minn butom, u l-arti tagħhom, mhux bħala nirrekordi għaw album titfa' fuq iskaffa tisimgħu kultant, l-arti tagħhom jagħmlu għaj kisruha. So wara x'gazzi li tkollok biex inti tħobb l-arti tiegħek, imma daw l-imħażel li għandhom uħod minnhom tant qegħdin disprati li karru jekk kbir daqshekk, il-maħżen tagħhom daqshekk. Allura l-kallu rridu jibduh tal-mod. Jagħmluh f'sections partikolari, joħorġuh barra mbagħad jarbaħ bleżat qabel ma jmur għax-show. So unfortunately, l-artist lest li jinvesti li jħallas, pero m'għandux investiment li jista' jixtri l-proprjetà. So jiddependi jew mill-privat jew mill-gvern. Il-privat ma jinteressax u l-gvern ħallina fuq li xkaffa fuq għal. Kien ħabta kien hemm dak William Manġuan qed idurija qed tifittex il-garaxiet ħadd infaqat idej il-mara ta' wara. Isma' tħol waħda u ġew kellimna fuq il-mike issa jekk għandek. Ġejja mill-Ingilterra ħadd tkellimni minn wara l-akwarium. Jien inni ma nkun ġoben f'Malta, imma Londra eżempju. Int kont tkanta u hekk. Inkanta nikteb. Beautiful, tal-ġen. Allura Malta niftakar l-unika band li kellna nikru garax kif qed tajt. Imma Londra eżempju, nkun ġo diversi bands, immorru ġo hemm complex u tikri bis-sija. You book the rehearsing space. Ġifieri issa għamilt calculation ta' malajr li jekk ikollok ħames tikmamer attrezzati. Jkollok drum set u ġiex amplifiers. Ma jridux ikunu. The return on investment huwa kbir. Għax inti, eżempju hemm Studios Londra fejn morru aħna laqqas biss għandu receptionist. Ġifieri you communicate with them via WhatsApp. Għandhom il-utility cupboards li għandek bżon cable ieħor, whatever, itmur jitik il-code u titħol biex tidħol fil-bib biex tidħol fl-studio għandu code ta' barra u code ta' ġewwa, ġifieri da jekk tiċċarġi €20 ta' sija u inti għandek 8 sigħat kuljum 5 studios u għandek sena. Da studio wieħed miżerjament ħajrendilek €12,000 f'sena. Iżgħar minn studio ġifieri ħajġik aħjar mill-li kieku inti għardi business idea xaħatra minn Jisraeli. ħana minn il-komessa. Xad dissertation. Sa' nħawdu għafim kien. Copyrightu dal-imbarazz, ġifiri. Nġildilkom. Ta'mel sens dil-bicċa xogħol. Ma nistax nifhem x'inhi what the pushback is. Meta jie xi ħaġa li vera. This sounds like a creative idea that took a lot of thinking. Lemma naqbel magħha perfettament. Din esperjenza ġil meta morru barra ikonna konċerti barra Malta. U ġil naħdmu ma' session musicians barranin. Tajjeb. Allura kunu ridu nirrehearsjaw magħhom. Nitrow 2 days qabel u kif qed tgħidin, very simple. Għandek il-studios, you book the studio minn ħin zaħin, inta ħatħallas minn dak il-ħin zaħin, ħassib l-equipment kollu hemm jekk tiċ ekstra jipprovdu wielek. So, u din semminilu l-gvern, ġifieri mal-ministru, eċetera. Kien riċettiv meta spirajtu ilu? Fortunatament ċertu ministri ma nafx għafir jkunu għedin hemmhekk, għankunu rajst. Ma jkunux jifhmu fis-suġġett. U min ikun qed jagħtihom il-pariri, nibda nħok rażi, għax xuħot minnom ikunu għedin emmek għax u ma ta' ċertu smijiet u ġej minn ċertu ħbiberiji. Ija, forsi. Memx dawk l-expertis, memx il-soul. So, mela ma semmejni jilux, dil-bizna xoħna ma nix għettin pretendu. Pero u xqallek, meta semmejti jilux, għax anka dal-business case zaħir għalt li, anka jena tipo ħadżoċ notijaw. Tipo tappella
Le, hija idea għal-laqas fundamentalment tajba, sambat t-esplora, eccetera, eccetera. U x'qalilkom? Il-politikant? Politikant taf kif jwieġeb bżonn. We'll look into it. We'll look, very interesting, we'll look into it. U naslu sem. Il-politikant għat ma jgħidlek li bħal avukat naħseb. Avukat jgħidlek dim, nirpuwa. Il-partikolar peress. Illi l-spazji tagħna limitati, jax tikun bat oħra. Jekk dan għandu biċċa area ta' 3 football grounds, u dik għandu, dik li mandux dik. Allura, he try to maximize dik l-area li għandu as much as possible in such a short time. Għax dik oħra. So, meta tkallimta ma tal-partikolar, apparti li ma jkunux daqsik fl-industrija tal-kultura, tal-kontratturi jkunu iktar tal-negozju ta' big money, eccetera, eccetera. U l-ħsib tagħhom li jarawa bieċa negozju tal-qamel din, jina jkandi bieċa proprietà li t-namela b'saħħitha. But it's very, very basic. So għal min ma jifimx, it's very basic, dawn ikunu stabilimenti b'kmamar ta' sizes partikolari, xej ta' barra minnaw. Kollox. X'daqs ikunu, di xtaqt insaqsija? Jista' jkun anka like literalment, sorry, jista' jkun daqs qisu l-istudio tiegħek kieku jiġi hekk square, eżempju. U mbagħad ikollu l-istudio tiegħu. L-istudio tiegħek ikbar mill-flex tiegħi ġast biex tkun taf. Bil-kċina u bil-bathroom b'kollox qegħdin ngħidlek. Jew hekk ella jkun hemm ikbar ikun bl-istage ikun bid-dawl. U mbagħad dak ovvjament inti tħallas. Ikun hemm minnhom ukoll ikun booth. Allura hemm sħabi DJs jimmorru jipprattikaw hemm, int m'għandekx għalfejn għax ħatibda tittixxi kollox. Kif kienet hawn Malta, kif għadha naħseb hawn Malta li biex jinnaf jien għandi l-ADHD ġifir kollox irrid nipprova, m'għandi ħafna works in progress. So tista' timmaġina kemm għandi imbarazz id-dar. Imma jekk jien irrid nipprova. Tal-flet li fih l-istudio. Kultant qisni obstacle course tal-Olympics nkun biex nmur saħħu. Jew biex nidħol biss. Ħatoqtolni ommi. Anyway, ġifir biex inti tipprova xi ħaġa, anka tmur hemmhekk and you try it out. Jekk inti għamilt ir-rehearsals u sa tipprepara show, għax ix-show mhux kemm titla' kif taf inti u tkanta kif ħafna nies li jaħsbu, għandek studio ieħor tħallas iktar għalih yes, imma għandek bid-dawl, daw kollha air conditioned, id-dawl. Mistoqsija, ngħidu studio ta' one car garage jew ftit ikbar car and a half. All right. Li jkun armat l-equipment, amplifiers u drum kit. Kemm tħallas tiegħu? 20-25 fissija. 25 sterling. Yes. Li hija bħalissa hija ekwivalenti hu. Tieħu naqra iktar euros għal kull pound. Ma ftit ta'. Ftit. Kien hemm żmien kienu ras imbras, le? Milux, imma m'għandix tengot. Okay. Alright, ġviri etnajdu 25 fissija. Inti daqsa ma bej 5 u kol dik 25. Le, naħseb minn tal-intraprenditur. Mela, 25 fissija għal one car garage, one and a half car garage għedu. U inti għamilt il-somma li għat li ġew? Li inti ħajjan fuq iktar b'xi 1000 ħanamlu għal-lira, euro, whatever, fi-xar. ħaddaħħal, eżatt, għalek etnajlek, one car garage tista' ġibu naħseb minn għalija, naħseb 1500 kull 6 xhur xaħġek, ġo taslima. Le, kull 6 xhur, le, vera worth it. Pero stenna, għax one car garage. Jħan nikri xeba garaxijiet un daw. Le, jena u inti jena. Ovvjament irrid ikun sound-wise, irrid ikun kapacitajiet tiegħu. Min ħajkollu one car garage għax daw qed ngħidu stabilimenti jkunu, right? Ma jkunux. Ma jkun hemm blok. I mean, etc. Il-challenge ieħor li naffaċċjaw aħna l-artisti Maltin, mela aħna nikru kamra tkun ġebelu saqaf din. So inti tritja inti. Però tant il-postijiet huma limitati li xi kultant tista' tiġi bullied minn il-kera wkoll. Għax hemm ħafna artisti qed jittewbu għall-kamra, ħafna artisti. Monopolju. U li garantilek jiena li jekk
jitfek il-barra ħajġu 10 għal jgħad l-imbirka kamra. Allora fl-istessin, inti mela qed tirsisti inti, qed tarma inti, qed tagħmel mill-aħjar li tista' whatever. Imma dejjem m'għandekx trittijiet, lejk jiġu one fine day isma' daqshekk ħanagħmlu issa, imma li taqbad timbaħ, bakka tlaq l-barra. So it's another stress. Li inti qed tibbildja li toħodlok mill-enerġija artistika tiegħek, tiġa qiegħed surviving finanzjarjament inti. U dejjem bit-tension li fil-li għandek kamra fil-li m'għandekx ukoll. So l-artist Li tkun investejt fiha ma' nammira ħafna l-artisti Maltin li jkunu konsistenti u bil-perseveranza biex jibqgħu għaddejjin minkejja dawn l-obstructions kollha li jsibu. Jien personalment palissa d-dija minna dil-ħagġa. Tipo, kol ma t-nitlob, bitċa kamra biex nitfa drum kit fija, bid-dawl u toilet forsi jekk jinkun lucky speċi. Electric drums u drums? Le, acoustic. Acoustic drums. Mela, ħna għamlu appell minn hawn, din naqtawa klip fil-kas jekk trid spejjeż tagħna tu ssib. Ħantela appell għal Adele biex kollha drum kit, x'għandi bżonn iktar fil-kamra. Xej, kamra one car garage naqati għandna arja daqshekk. U ma jkollokx ġirien qed nassumi. Jew jekk il-ġirien vera jħobbu l-Cannonball Adderley. Let tkun trid drums hija unfortunately drums is very tricky. Għax drums għandek ċertu, ovvjament hemm l-option tal-electronic drums li mhix l-istess fil. Għalkemm illum il-ġurnata nbidlu ċertu affarijiet fl-electronic drums m'għadhomx kif niftakru jiena dak il-hexagon biex jien ikun biex niftehmu. Illum hawn drums li minkejja electronic il-fil tiegħu jistja vera jisek għandek drums which is beautiful. Però ir-roles ta' drums il-propja dejjem tibqa' drums. Jina għamil żmien drums u għadu strument favoriti, it's very big challenge għalina l-drums biex nsibu post biex niprattikaw. Ideja l-nies ukoll. Għax ħejdu kif il-meta tipprattika, inti tagħmel ħin twil li boom, ta, boom, ta, boom, ta, boom, ta. Ma, il-mistoqsija li jmiss minn Julian, x'in il-konnessjoni li għandek mal-proġett tal-orkestra fil-Filippini u kemm hu suċċess il-proġett, ħawet il-suċċess, għaxajt il-mistoqsija li jmiss. Minnu da nishtiq nirringrazzja Julian. Dak Julian, grazzi Julian, grazzi. Jina nfollowt f'ħafna charity projects around the world, ovvjament namilhom ma' missjonari, namilhom ma' nies illi nafda. Proġett partikolari huwa ġewwa l-Filippini. Mela, jina il-heroes tiegħi huma l-missjonari għax jagħmlu xogħol tal-ġen, dan hemm missjonarju Malti, Father Joe Cremona, li wara li għamel 20 sena il-Peru u bena imperu l-Peru, spiċċa l-Filippini u beda proġett from scratch issa. Il-problemi li hemm il-Filippini huma differenti minn tal-Peru. Il-problemi Filippini mhux problemi tal-ġuħ, il-problemi tal-Filippini huma problemi soċjali. U da jieġo post jismu Bataan, provinċja low profile ħafna, hemm ħafna korruzzjoni. Allura ħafna tfal u żgħażagħ jispiċċaw jiġġerrew fit-toroq. U inti meta tispiċċa titlajja fit-triq, tiġi exposed għal prostitution, meta tnejlu prostitution, anka child prostitution, which is crazy, u ġew il-Filippini hemm problema kbira fuqha. Tiġi exposed ukoll bħala transporter ta' drogi, u tiġi exposed ukoll biex taħdem minn filgħodu sa flaxija f'dal-imbirek eli tal-Ross. Darek l-isfel minn filgħodu sa flaxija. So, opportunitajiet ta' xejn, it-tfal jiġru fuq il-bankini u jiġu exposed għal dal-affarijiet, jew prostitution, jew xogħol felli, jew drug transportation. Father Joe beda proġett interessanti l daw it-tfal bnilhom ċentru, jgħazieħulu youth center ukoll, fejn daw it-tfal qed jilqaħħom ġol-youth center u apparti li assistihom fl-edukazzjoni u fl-ikel, għaxem problema ta' ċertu malnutrition ukoll, qed jgħallimhom il-mużika, mużika klassika. Jiena meta stidinni xi 8 snin ilu, iktar 10 snin ilu, konna għaxettiku. Għaxettisti orkestra t-disciplina qawwija. Għandna band ta' 6 nies, t-disciplina 4 nies, whatever. Aħseb orkestra 20-30. Għettu daw biex ta' xaqt fall ta' triq. Għet min jaf xġen, għanisma. Pero mort il-proġett u mal-li tħalt il-proġett mill-ewel interessajt ruħi bl-organizzazzjoni
li hemm bid-disciplina li hemm u bl-organizzazzjoni li hemm. Illum il-ġurnata l-proġett sar parti minn ħajti. Illum il-ġurnata we are proud li investejna ħafna fih dal-proġett. Għandna teachers li ntuhom paga u jmollu jarmu l-studenti hemm. Għandna teachers mill-Orkestra Nazzjonali ta' Malta wkoll illi tuhom lezzjonijiet online. U llum il-ġurnata dawn l-imbirkin tfal ta' triq hemm 4 minnhom qegħdin jistudjaw l-università u ħajlħu music teachers, waslu fl-aħħar sena. L-ikbar suċċess huwa 2 minnhom studenti li bħalissa jinsabu Malta, għaddew għall-audition tal-Youth Orchestra, literalment għamlu l-audition bħalma jagħmlu studenti oħrajn, daw ġew mażulin, bħalissa qegħdin jgħixu Malta, għandhom 3 snin, qegħdin joqogħdu l-Istitut ta' San Giuseppe, u daw ħajġibu d-diploma, għandhom 3 snin u jekk kollox imur sew, mill-orkestra ta' Zazax daw ħajtilgħu għall-Orkestra Nazzjonali. U siru full-time impjegati mużiċi. Lajtom mit-triq, bro. Lajtom mit-triq. Hemm missjonarju Father Joe Cremana li għandi rispett kbir leħ. Jiena ovvjament nassapporti bħala mentor għax bejn jiena artist, eċetera, u bejn għal qalbi lejn. So, illum il-ġurnata daw studenti Mikaela u Carlos għandi rispett kbir għal sena u kwart. Daw fuq il-bankina, fil-istudjaw ma' Father Joe, fil-sajf li għadda daqqew ma' Joseph Kalleja, daqqew fil-orkestra, daqqew production kbira ta' Mozart, 3 Little Pigs. So daw għedin jikwadanjaw esperienza partikolari. Għandek xi footage ta' daw il-proġett per eżempju? Il-Facebook page hija Jose De Piro. Nistgħu nismgħu xi ħaġa malajja ankombajs. Kabatan Orkestra, Jose De Piro, Kabatan Orkestra, Jose J-O-S-S-E. Issa l-oħra stednuni biex nara l-buzz li jkun hemm waqt il-funrun tal-Garmin u kellhom raġun. Dis-sena se terġa' ssir fit-18 ta' Ġunju jekk int għandek bejn 9 u 99 sena tiġri tom jew tirkeb ir-rota, applika issa mill-ħolqa fid-deskrizzjoni. Meta ddeċidejna li l-podcast inxandru fuq l-internet kien propju biex nevitaw l-intħil tal-editorial tal-istazzjonijiet, tal-gvern, aktar u iktar tal-partiti, bekk qed inħeġġek li tafas il-ħolqa ta' hekk jew inkella billi tidħol fuq patreon.com/John Mallia u tina daqqatit fis-sens tista' timmaġna kemm jiswa biex nitma' bicep bħal da bro. Tidħol ġewwa patreon.com/John Mallia u tina daqqatit. I can stay here forever. I'm really good at this one. ċeħli, taf xafsa ta' għal tiġi, għalta kolla t-nejla, kolla t-falġejn minn backgrounds. JC. Daw qabel kollha kienu. Daw kollha sfortunatament falta triq bla opportunità ta' xejn. Il-realtà finanzjarja tagħhom tmur il-qudiem meta jkunu parteċipi xi ħaġa bħal di, jew din hija xi ħaġa li hija spiex ta' għall-inqas it-taffi id-dwejja u l-ġieħ li hija l-ħajja tagħhom. L-iskop tagħha ovvjament aħna kollox bxejn, l-istrumenti nżommuhom għandna għax ma naffordjawx li ntuhomlhom biex joħduhom id-dar, għax jew jiżurquhomlhom jew ibuħuhomlhom tal-familja hemm xi baġen fejtu dawn l-affarijiet. Però aħna l-iskop prinċipali tagħhom hija li l-ewwel qed nagħlmuhom jikbru ġo komunità. Għax dik waħda mill-problemi li hemm li huma kulħadd tar-ras u kulħadd surviving. Li inti tkun responsabbli ġo komunità. U min vera jinteressa ruħu għandu ways kif fil-futur jista' jkollu futur through il-music. Ikun hemm min jiġi u jitlaq, ikun hemm min jiġi jitlaq jerġa' jiġi kollha però minn ammonti ikun hemm uħud li they are successful stories. So din qegħdin intuhom letteralment opportunità in a safe environment ukoll. Li aħna preferu li jiġu il-youth center, milli jgħodu jiġġerrew fit-toroq fil-pjazzett, minħabba l-perikolizità li hemm. Ġifieri u l-post perikolużi mhux biss hemm il-faqar. Insomma, l-ewwel semmejt li trasportazzjoni ta' drogi li naħseb. Flaxija pereżempju, flaxija se no go. Ma toħroġ.
Forget It's crazy. I mean, Father Joe kien jiġbidli ħafna attenzjoni fuqha. Meta kont nitlejjena kien jgħid li isma' minni, eċetera, u ovvjament mhux ħolqot nazzard. F'dal-pajjiżi din importanti jien tallimta ħafna, jien kont insifra ħafna waħdi. U xi jgħidlek ju l-Indja waħdek Marja Santa, jaf kemm hemm ser. Hemm ċertu postijiet, milux l-aħħar esperjenza li għamilt Honduras u El Salvador. Honduras ukoll hemm erjas raf. Hemm ċertu postijiet no go. Issa mbagħad jekk inti tiddeċiedi li ħatilgħabha tal-hero and you'll do it, mbagħad il-konsekwenzi fidejk. Imma jekk it's a no go, it's a no go. L-MS-13 mill-Honduras kienu bdew MS-13. Mill-Honduras kienu bdew. U l-Filippini hemm ħafna korruzzjoni politika, li ġib ħafna kriminalità. Hemm ħafna korruzzjoni, però issa dal-aħħar issa min jgħidilha problema u jgħidilha godsend. Bħalissa għandhom president li daħalef li ħajġilet il-kura ta' droga. Filippini għandhom problema kbira bid-droga jgħidu la crystal meth, which is fucking crazy. Għalek ibni jħrek bija, eccetera. It's crazy, ġibek iblaħ. U dal-president tela fuq dik lajta, jħobbu ħafna n-nies, għax ġid problema kbira, li daħ jieħu action kontra droga. U data instructions l-armata tiegħu li jekk huma jidħlu f'post u qed isir raid, jekk inti b'xi mod ħadd oġġezzjona, għandhom dritt putum fuq il-post. Tajrulek rasek. As simple as that. U qed jakkużaw ħafna lill-President li this is against human rights, bla bla bla. Madam, għandu żmien irid ikissirha l-problema. Allura bħalissa hemm ħafna problema fil-fatt ħafna mit-tfal. Waħda mill-problemi li għandhom hija din li jew missierhom ma jafux fejn hu qiegħed, jew li missierhom qiegħed il-ħabs, jew missierhom ġew maqtul minħabba ta' tkelfix u ġen, eċetera. So dik il-droga hija problema kbira fil-Filippini qed jippruvaw jindirizzawha, in-nies jixtiequ għax għandu support enormi dal-President. Però il-korruzzjoni u l-affarijiet li huma. Għax imbagħad la inti la darba tagħti l-truppa nies li għandhom ħafna armamenti li qed li joqtu l-min iridu. Mbagħad hawnhekk l-affarijiet jibdew jiġu jisfumaw fil-gris naqra mhux ħażin. Jiena nsegwi naqra stejjer peress li l-Filippini interessani, hemm ċertu crazy stories. Immaġinu. Hemm ċertu crazy stories għax imbagħad jidħlu f'affarijiet ta' vendikazzjoni li bniedem għandu xi jgħid ma' xi ħadd, sort of, u b'xi mod jew ieħor jagħmel rapporti qed imexxi droga, bħall-inkwiżizzjoni tiġi. Mela, Matthew Karwan jistaqsi, hemm ħafna mużiċisti Malta jafu jew jaħsbu li mhux possibbli taħdem u taqla biżejjed biex tgħix full time il-mużika għal Malta taqbel, taħseb li hemm xi ħaġa li tista' ssir differenti aħjar min-naħa tal-mużiċisti stess jew mill-gvern? Tiżmini meta trabbejna aħna kienet kważi impossibbli li tgħix bil-mużika. Fil-fatt jiena meta ħadd id-deċiżjoni jiena qedlek ommi għalmitni l-mużika. Meta kbirt u ddeċidejt li ħajti tkun mużikali, kelli konflitt kbir ma' ommi fuq għal il-biġ tax-xogħol. U ma stajx nifhimha jiena għax bdejt ngħidilha mela l-ewwel għallimtni l-mużika u issa ma tridnix sort of. Imma hija għamlitha b'raġuni għax ma kienx hemm flus fil-mużika, m'hemmx qilija. So fi żminijiet li trabbejna aħna it was hard. Kien hawn min jirnexxielu, pero it was hard. Illum il-ġurnata hija storja oħra, illum għaw ħafna teachers, ġifieri illum biex tkun taqla l-flus mill-mużika, trid tgħallem, ovvjament, u illum il-ġurnata reġgħu it-tiġijiet, il-banet reġgħu saru popolari. Fi żminijiet meta qed nitrabba jiena bdew jinqatgħu il-banet u beda jidħol DJ. Illum il-ġurnata hawn ċertu banet bravi ħafna, għandhom their own equipment, their own price. U għek jixra għax kultan nisma nies jgħidu l-Madonna kemm iżommu dak il-band u l-Madonna jaraw kbir. Ma jiena nagħmel artist għandu l-press tiegħu ta' bħal tattoo artist. Inti jekk ħadpinġi mhux ħadmur fuq tattoo artist u tgħidlu tista' żomm naqra irħas li inti jogħġbok l-istil tiegħu ħadmur no questions asked jekk kemm ġiet. So llum nemmen illi min jixtieq jaqla l-flus bil-mużika always. Ovvjament bis-sagrifiċi tagħha wkoll, għax imbagħad skont x'dipartiment tixtieq tieħu, jiena tiġijiet kont indoqhom. Però qatt ma kienet il-linja tiegħi. Jiena l-linja tiegħi sabiħ kienet li nikkrea l-mużika oriġinali, ġdida. Allura għalina li nikkreaw l-mużika oriġinali biss naqra diffiċli għax kemm tista' tagħmel kunċerti Malta. Kera tiġi overexposed tagħmel 3-4 f'sena, u min 4 kemm ħataqla flus.
Allora l-kwejla ta' l-flus hija tmur doq it-tiġijiet, però inti tkun lest li tissagrifika ruħek li forsi doq ċertu tunes li forsi ma jkunux dawk li jistimulaw Toħgost, u jaċitawk daqsik. So it's a catch-22 situation, għasna f'naqbat nejt. It's a trade-off u kompromess. Pero emwi. U għemmin għet jgħamil xol sabiħ, ġifiri naf bands li doqqu tiġijiet, doqqu nħu pjaċir li mortiġu kullem band minnu għax nejti għaw jisna morġo club. Int ħaddoq tiġu, meta? 27 May. Dat. Prosit. Thank you. Prosit. Ma Kanta t-repja. Ma tantx l-linja tiegħi lanqas tiġijiet. Imma ħaniprofa mhix xi ħaġa li għamilt ħafna tipo. Ma orejtni setlist, tajba setlist. Ija, provajna nagħmlu għan aktar buzz not on the lines of teach, taf kif. Teach tajjeb. Tradizzjonali. Il-challenge li kullem ovvjament kullem ċertu nies li jipretendu ċertu songs partikolari u doq li dik. Issa basta l-artist illi jew jieħu deċiżjoni li jgħid isma' jiena għandi set list u jiena ovvjament nimmaġna tkun tiftija mal-rajjes qabel li jisma' jiena daw ħaddoq. Set list tkun għaddejta mal-rajjes nimmaġna insomma. F'dal każ le, daw insertaw kopja tal-ostra u just f'daw li tipo we'll do a good job, speċi that's our job, speċi li nażlu l-mużika. Mbagħad għamlu xi request ta' affarijiet li xtaqu, imma insertaw kull ukoll ġifieri. All good. Works. All good. That's great. That's great. Id-darba da' iftiġ, kantajt rapjajna jonu d-digbin sejx kienet. Kien tiġ ta' xi bank manager tiegħi għal-isma li u kien jikteb ukoll, kien bank manager kien jikteb minn għalija xi ġurnalist ukoll tal-mużika. Għax Joe xi ħaġa. Insomma, meta naraħ narfu ġis nsejġ ismu. Insomma, konna kantajna rappija, nsejġ kienet, kienu d-digbi, disastra, ħer maċċej. Dil-memoria xie moment ħad bongo, mela, isma, il-mistoqsijiet l-esti għalina, ux minna ħatana. Dik wara nitkellmu fil- ħabib tijaj. Mela, bro, ħana l-appuntament miegħek illum. Għawek, għandek messaġġ tal-aħħar għal dan il-100 episodju tal-podcast. Għandek xi messaġġ għas-segwaċi? L-għonet grazzi tal-istedina. Il-majku naħseb. Grazzi tal-istedina, nerġani l-ekvalmetlek f'nofs il-programm, onestament ma maġinajx ħankol jgħed bil-għeda dik. Pero grazzi ħafna, it was fun, conversation. Nieħu pjaċir li għandek ċertu ammont ta' segwaċi, apart il-patruni niltaqa' ma' ħafna nies u jitkellmu fuq il-programm u dik ħaġa li nieħu pjaċir hija li l-programm m'għandux aġenda politika. L-ġurnata sfortunatament kull ħaġa li nisimgħu anka jiena ħassejt nikomdu niġi għall-intervista, soltu meta mura għall-intervista jiena u jkolli naqra l-għolem. L-għonet nkun marbut bil-ħin. So, għal-għarġu moħħi ngħid ara li rrid ngħid A, B, C u D. So, diġà kun kondizjonat. U skont l-istazzjon li tkun, tittattatta ruħek. Tiġi automatika, anka jekk forsi tipprova ma tagħmilix, ma tiġi jekk qiegħed stazzjon tal-PN titkellem ċertu lingwaġġ automatiku, tal-MPB tal-reliġjon ċertu automatiku, għawnek għaw ċertu freedom of speech, ovvijament b'responsabilità. So kittab, so ninkoraġiċi l-segwaċi, il-segwaċi li għet jisimawħ dal-program naħseb għandhom interess partikolari minkejja kif jizvolġi l-program, minna ħatijak tad-domandi, naħseb il-sugu tijow, naħseb jinteressa naqra l-nies iktar xinu jiġru witin. Iktar mirġa smajna programmi, għax dak jgħamil ek. Nemmen li jina smajt naqa programmi u kull program di baċċa ħaġa li nejt, interessanti li nirrifletti fuqa. So nawgura li l-ek u l-tim u nawgura li n-nies li kunu għet jisimaw xaħġa. Il-lek forsi qabel kellhom idea għal-mod u kienu konvinti fuq l-idea li kellhom. Imma semaw xi mistieden jitkellem b'onestà u fetħilhom naqra moħħhom ta' kif daħsib li kellhom jista' jkollu ħsieb naqra differenti. Ma jiddejqux
milli aċċettaw li forsi qabel kienu jaħsbu hekk, imma hemm ċans li dak il-ħsieb jista' jkun hemm ċans ta' xi ħaġa differenti, ma jdejqux mill-bidla ta' ħsieb tagħhom, anke jekk ilhom ħajjithom kollha jaħsbu li l-affarijiet hekk suppost isiru, però jekk iħossu li hemm xi ħadd ġenwin, u għalhekk inħoss li dal-programm għandu l-ebda issues, partikolarment ġast li bniedem jitkellem l-onestà tiegħu, jekk bniedem iħoss li deep down inside jista' jbiddel naqra ħsieb tiegħu for the good of himself u for the good of the society as well. Nasib it would be interesting għal dak li jkun li jipprova jarra fajt It would be a good start. Mela, ħbib tiegħi patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tkun parti mill-komunità. Patreon.com/John Malija. Bro, vera kontent li il-mitt episodju tagħna li mmarkajnija kif jixra naħseb tħaddidna fuq affarijiet li verament interessawni ħafna. Ġifieri mela meta naqbdu il-familja, il-valuri, il-mużika, l-artist kif jinnegozja l-interfejs tiegħu ma' soċjetà, tħaddidna ftit fuq il-politika, tħaddidna fuq avventuri li mhix dawna kollha temi li għandu li interess kbir. Bro, just thank you. Cheers, nawguralek u s-semmija kollha minn nawguralhom ħafna paċi fil-qalb. Ladies and gentlemen, the one, the only, the absolutely fucking authentic. Dik tu maġ, diaqtawa ta' X'du għadentu, l-ġan il-bambin. Meta tisma xaħġa dwarek, mux one and only, mux int l-sperma li wasalt, l-imtaħleb. U toppu forsi. Bit-toppu għed l-sperma. Le, ma dik namel ħafna enfisi u semmini għal-ewel jiena minn xejn iktar speċjali ma' ħaddieħor, jiena ġas bniedem li għandi ċertu kapaċitajiet bħal ma' ħaddieħor għandu kapaċitajiet. Ladies and gentlemen, the one, the only, the ever. Għatawa di. Il-editor? Le, bro, appartenik. Grazzi, l-lejli tajjeb, għal-ġemma li jmiss. Slimu rispetti. Mela, tlaqna?